Nid-defaw ngħidu kemm għall-buzz. Min waħda neħbu tnejn. Ma nifhmux dwar x'qed irednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Il-Podcast tal-ġod! Fuq il-Podcast tal-ġod! Mela, tlaqna? Mela, nilqakom għal episodju ieħor tal-podcast. Illum miegħi għandi lil Jonathan Mifsud nistqar li biex għamilt anke riċerka għal dan il-podcast kelli nitgħallem ħafna għax ma' Jonathan illum ħanitħattu dwar ħwejjeġ li għandhom x'jaqsmu ma' suq tax-xogħol. F'ħafna dettall, x'inhu leave, x'inhu sick leave, x'inhu ma' drittijiet tal-impjegat, ta' min jimpjega u kienet riċerka li jiena sibt utli immens peress li ovvjament nimpjega lin-nies u perswas li se jkun podcast li se jiftaħ ħafna u ħafna għajnejn. Qabel ma nibdew nfakkarkom li l-aqwa mod li tiżguraw li dan il-podcast ikompli huwa billi tissieħbu magħna fuq patreon.com/John Mallia u tuna sosten jew inkella billi tagħmlu użu mill-prodotti u servizzi tal-azzjendi li sostnu dan il-podcast. Dawn l-azzjendi huma Maple, Hungry Hippie, Browns, Derek Meats, l-aqwa burgers fid-dinja, l-galassja, l-univers, multi-univers. Ta' bilħaq, jekk għandkom restorant u tixtiequ li kolkom ix-xogħol ta' Derek fil-restorant tagħkom, jew tkellmu lili direttament fuq waħda mill-paġni tagħna fuq l-Instagram fejn tridu, jew ċemplu direttament lid Derek fuq 9986-6425. Aktar, grazzi lil Garmin, il-Body HR, grazzi l-Kutriko, l-Cabs, Oxford House, kif ukoll u Vini e Capricci. Nerġa' nfakkarkom patreon.com/John Mallia jekk tixtiequ tkunu parti minn din il-familja. Ara tlaqna. Mela, Jan, merħba fl-studio għedin rolling aħna sewa. Mela, jien xtaqt nuża naqra dan il-podcast għal-fejn aħna għandna ħafna mis-segwaċi tagħna li huma żgħażagħ deħlina d-dinja tax-xogħol u xtaqt nuża l-podcast biex dak li jkun jorjentana li l-unnissu fid-diskussjoni ta' drittijiet tal-impjegat ta' min jimpjega, x'inhi din ir-relazzjoni għal xiex għandek toqgħod attent meta tkun qed tieħu impjieg u tkun fl-impjieg. Aktar minn hekk riċentament kien hemm dan is-survey tal-Future Hour li għamluh il-Free Hour fejn is-survey sab li jidher li 80% jew 85% taż-żgħażagħ iħossu li l-iskola ma tħejjikx għal ħwejjeġ finanzjarji u ħwejjeġ ta' din ix-xorta. Allura seħħna lilek biex nagħmlu dan l-intervent. Sewwa. L-ewwel ħaġa grazzi ħafna tal-li ġibtuni hawnhekk fuq il-podcast. Bħala suġġett, forsi kif qed huwa vast ħafna. Żgur li l-ħin li għandna llum mhux biżżejjed biex naraw dak kollu. Iż-żgħażagħ kif qed sew intu kif sab l-istudju mhumiex preparati għad-dinja tax-xogħol, speċjalment minn għadu żgħir hemm qabża kbira bejn l-esperjenza li wieħed għandu l-iskola għalli għandu x-xogħol. Biss tibda mill-ħinijiet tax-xogħol u x'wieħed jistenna minnek. Kulħadd forsi jgħidlek iwa għandek minn sigħat xogħol kuljum, imma inti neċessarjament tkun taf x'in tidħol u x'in toħroġ u lil break pereżempju ma joħġ mal-ħin tax-xogħol ġifiek jiena kemm il-darba kelli anke kuġini u jibdew post ta' xogħol u jgħidlek imma jien mhux qed naħdem 8 sigħat għalfejn qed jgħidli l-employer illi ma ħdimx biżżejjed. Imbagħad tgħidilhom imma inti mhix insa x'in qed taħdem. Pereżempju qed nidħol fis-6 u nitlaq fis-satej u l-break x'qed tagħmel? Qed nieħu nofsija break. Ma dak ta' minnu ħinek jew ħin l-employer. Ta' minnu fil-verità? Fil-verità inti għandek il-sasija break illi hija fuqek. Ġifieri inti jekk ħadd break ta' nofsija ta' sija trid taħdimhom lura, ġifieri it-8 sigħat ma tinkludix il-ħin tal-break. Ġifieri int permess li tieħu sasija break, però eżatt, permess li tieħu sasija break, però il-break mhuwiex parti mit-8 sigħat. Ġifieri għalhekk ħafna postijiet tara il-working hours sejt għaw d-9 sigħat għandhom, għandek employers jgħidulek inti toħod ħalsija, toħodhom xew le affarik. Inti billi ġib il-fors trittati persuna
ħin ta' rest, ngħidulu aħna, ġifieri da bil-forsi irid ikollu ħin biex jieqaf, jiekol, jagħmel naqra l-affarijiet tiegħu u jkompli. Issa ġieli jkun hemm arranġamenti li jgħidlek isma' floksija. Inti qed tgħidli nofsija biżejjed, mela ħanagħmluha nofsija. U dak bil-liġi huwa permessibbli ġifieri li jsir dal-arranġament bejn min jimpjega u l-impjegat. Iwa, huwa normali li jsir, ġifieri speċjalment meta jkollok xi ftijiet u hekk, is-sija normalment tinqasam u ġieli meta jaraw li m'hemmx mhux qed tittieħed sija dak li jkun l-employer jgħid isma' ma rridx nisforza impjegat jagħmilli nofsija żejda għax hekk jew bekk jekk l-impjegat qed jikol fi kwarta u jkompli jaħdem. Mhux kulħadd iħoss li għandu bżonn jisforza l-issija brekja bil-forsa, ovvjament bej employer u ieħor hemm varjanza f'dak il-qasam. Ara, ovvjament inti qed fid-dinja tal-payroll, ovvjament nista' nimmaġna n-nies bħal mettajdli pereżempju il-kuġini jgħiduli biex nista' nimmaġna li isma' ma nafx saħan saqs il-ġanni. X'inhuma l-iktar problemi prevalenti, l-iktar li huma frekwenti f'dan il-qasam? Mela, aħna bħala kumpanija u bħala individu l-iktar li ikollix naqsam ikun mal-employer. Però għandna wkoll TikTok channel li ftaħni ħunatu informazzjoni lill-impjegati. Hemmhekk mod speċjali jkoll iktar kuntatt dirett mal-impjegat. Ħafna impjegati jkunu qed jitkellmu ma' min ħaddimhom jew ma' l-HR manager u dak qisu qed jilqa' l-ewwel set ta' mistoqsijiet. L-iktar li forsi niltaqgħu magħhom hija dak li jkun ma jkunx qed jifhem kif forsi għadni kif semmejt, kif tinħadem il-paga tiegħu. Ġifieri jekk qed jara l-overtime jaf xi ġifieri, jekk qed jara leaf jew bilanċ ta' leaf qed jifhem minn fejn ġie jekk ra bonus, il-bonus x'inhu. Dawk huma ħanejtek l-iktar komuni, imma mbagħad forsi fuq l-istess lat anke jiġu ta' imma jiena t-taxxa tinħallasa qed iħallasi lill-employer għandi dritt għal leaf u għas-sick leave. Fil-fatt waħda mill-mistoqsijiet jekk irridu jtellaw xi mistoqsijiet forsi mill-li batnilkom ta' TikTok. Dawk naslu għalihom għax dornihom naqraw u interessanti ġifieri hemm qed isaqsi mistoqsijiet ukoll ftit awdaċi. Iva. Waħda minnhom tispiċċa minn ħexa mexa. Tista' timmaġina. Mela, ħanibdew norjentaw naqru ħna bid-definizzjonijiet nagħmlu naqra ta' glossarju. Importanti x'malajn intilfu. Ġifieri speċjalment meta konna qed nitħattu dwar speċa kif ħanamluh dal-podcast, il-braħ bdejt ninduna li anke hemm ċertu affarijiet sa nimpjega lin-nies li qasjin ma kont naf eżatt x'inhuma kif jinħadmu għalfejn jekk mhux bil-liġi jew jekk hux biex ta' inti tażel inti. Nibdew minn hawn il-bolla li hija speċa iktar ħaġa naħseb bażika. Eżatt, il-bolla hija waħda mill-iktar affarijiet ħanejdu hekk fundamentali fuq is-sistema tal-payroll u tal-pagi Malta. Il-bolla tiġi msejħa propjament hija l-kontribuzzjoni tas-sigurtà soċjali jew social security contributions bl-Ingliż għax normalment fuq il-payslip wieħed ħajsibha ma jtab dak l-isem ġieli jintużaw ukoll l-isem National Insurance. Huma kollha l-istess ħaġa daw biex niftehmu. Din hija kontribuzzjoni li wieħed iħallas għas-servizzi soċjali ta' Malta. Ġifieri minn dan qisu kulħadd qed jitfaġġu karus kbir sewwa biex dak li jkun jekk hemm bżonn jitħallsu xi social services, naf xi ħadd li ma jaħdimx, jekk xi ħadd ma jiflaħx qed jirċievi l-benefiċċju, il-pensjonijiet daw qed joħorġu minn ġodan il-pakkett ħanejdu hekk. Ġifieri hija parti kruċjali minn kif taħdem is-soċjetà Maltija. Mingħajru ħafna mill-benefiċċji li għandna u ngawdu llum ma jistgħux jeżistu biex ngħidu hekk. Da hemm xi tip ta' profit and loss pubbliku ta' ħatepa kemm qed nitfgħu f'dan il-kont u kemm qed jittieħed. Mela, fil-budget tal-gvern insibu l-ammont li l-gvern qed idaħħal u qed joħroġ mill-social security. Ġifieri u qed idaħħlu fl-ammont komplet. Forsi b'differenza minn fondi oħra ma naħsibx li hemm mod pubbliku jekk hemmx kemm hemm potenzjalment fondi jekk qed jiġġemmgħu ġo fih. Jien naħseb hu iktar il-każ ta' li jidħol qed joħroġ. Il-maġġor parti. Li ovvjament hemm question mark li nitħellmu naqra dwar ta'
xħajf dal-lajn ikolli 65. Dik naslu għalija. Skont met jispiega li bit wahda kem ħajf dal-lajn ikolli 65. Il-bolla, dik inti obbligat bil-liġi li tħallasa jew hija xi ħaġa li tista' tagħżel ma tħallas? Mela, hija requirement bil-liġi, però hemm ċertu kriterji fejn għandha titħallas u fejn m'għandix titħallas. Sewa. Mela, biex namluha pjuttost sempliċi għandek rati differenti li jibdew minn ta' taħt wieħed li għandu 16 il-sena, jew 16 sena beda jaħdem, li mbagħad tibqa' tiela sa ovvjament id-data tal-irtirar ta' dak li jkun. U għandek klassijiet differenti. Mela, min ma jaħdimx iktar minn 8 sigħat f'ġimgħa, mela dak il-liġi tajt li mhuwiex insurable. Ġifieri, u bħala persuna m'għandux ħallaslu bolla l-employer. Sewa. Ġifieri, jekk qed jaħdem 6 sigħat f'ġimgħa, bolla l dik il-persuna ma titħallasx. Sewa. La darba nqabżu jew intlaħqu 8 sigħat jew iktar, trid tiġi mħallsa bolla. Sewa. Issa, il-bolla għandha wkoll ir-rata minima. Ġifieri f'każ ta' xi ħadd li jaħdem part-time, hemm minimu li jrid jitħallas. Ġifieri ma nafx iridu xitellaw xi ammonti jew hekk biex nagħmlu aktar sempliċi, forsi xi ħadd irid jirreferi għaliha. Għandek ammont minimu. Issa, bħala impjegat, jekk inti ma tilħaqx, ma taqbisx il-minimum wage biex niftehmu, tista' tajt l-employer tiegħek isma' l-bolla tiegħi aqta' ħieli bl-10%. Dika hemm konnotazzjonijiet marbutin magħha. Il-bolla normali, bliema rata tinqata. Mela, normalment inti titkellem fuq 10%, però trid tkun biss il-kwota minima. Mbagħad hemm Il-kwota minima ta' 8 sigħat qed ngħidu. Le, mela, il-kwota minima ta' 8 sigħat biex inti trid tħallas xi ħaġa. Eżatt. Issa, l-iktar komuni huwa dak li nirreferu lih bħala class C. Okay. Li huma l-maġġor parti tan-nies li għalaw iktar mill-minimum wage, imma inqas mill-salarju massimu li huwa li ta' pensjoni fuqu. Li huwa madwar 26,000 bħalissa. Ġifieri jekk inti qiegħed in between ta' dik ir-range, qed tħallas 10% tondi tal-paga bażika li taqlaq fil-ġimgħa. Sewa. Okay. Issa qed nirreferi paga bażika għax jekk inti għandek allowances u aġġustamenti oħra, dawk għal-fini tal-bolla ma joddux. Sewa. Ġifieri int normalment hija 10%. Kif inti qbist il-massimu weħilt mal-iktar livellu li tista' tħallas, jekk qiegħed taħt għandek livell minimu, imma tista' topti għalli wkoll tħallas l-10% bl-implikazzjoni li forsi jkollok pensjoni inqas. Sewa. Imma inti mbagħad semmejt, l-ewwel semmejt li qed li ma jekk tkun part-time, inti tista' tgħidlu lil min jimpjegak biex ukoll tħallas b'10%. Eżatti, ġifieri dik li tkun qed tfisser meta tagħmel hekk, inti forsi qed taqla iktar flus fil-but bħalissa, però qed nissagrifika persentaġġ mill-bolla qed inħallas li allura min ħanirċevija meta nkun pensjonat. Sewa. Ġifieri qed nagħmel trade-off ta' għandi bżonn il-flus jew il-pensjoni għalija mhux importanti, mela jiena ma rridx inħallasa. Normalment ġieli tintuża minn xi ħadd jew għadu żgħir ħafna u jaħseb baqalu ħafna x'jaħdem, jew inkella xi ħadd li forsi jagħmel żmien twil ma jaħdemx u pensjoni mhux ħajaqbad. Mela allura hemmhekk ovvjament inti tħossok li m'għandekx għalfejn ġemma l-pensjoni għax m'intix ħadd xorta. Però jekk inti in between, jekk tiddeċiedi li tieħu di bl-10%, jekk inti għandek dejjem impjieg wieħed biss li huwa part-time, inti qed tgħid jiena lest li meta jkolli l-pensjoni mhux neċessarjament ħajkolli biżejjed biex jien ngħix fuq. Issa din il-bolla min ħallas as-saġġ huwa l-employer u anka l-impjegat. Eżatti, mela f'każ ta' xi ħadd li jaħdem għandek l-employer u l-employee illi qed jaqsmu bejniethom 10% tal-paga kull wieħed. Jiġifieri għal mod tal-kelma jekk wieħed qed jaqla għal mod tal-kelma 100 euro, mal-100 euro qed joħroġ 10 l-impjegat u qed joħroġ 10 oħra l-employer. Jiġifieri hemmhekk qisu qed jitfa' 20 euro għal fini ta' bolla. Sewa. U il-part-timer li jgħid lill-employer li rridu jaqtalu bit-10%. Sewa. Dak. Suppost kemm qed iħallas, jiġri jekk mhux bil-10% x'inhi l-għażla l-oħra. Jekk hemm rata minima. Rata minima hija ta' madwar 20 euro bej wieħed ieħor jekk mbagħad itellaw l-ammont eżatt. Bażikament it is close to
20 euro fil-ġimgħa. Issa u meta tajlu jaqtalek bl-10%, ġifieri jista' jkun dat jaqtalek 15 euro pereżempju. Eżatti, ġifieri jekk inti qed taqla inqas minn 200 euro fil-ġimgħa, mela dan qiegħed jaqtalek b'10%, ġifieri inti jekk il-pensjoni hija għal tal-kelma 2/3 tal-paga li taqla l-minimum wage hija madwar 800, mela inti ovvjament ħad tiġi qed tieħu prorata tal-pensjoni wkoll. So, għandek mezz biex jekk pereżempju għamil 3 snin inti taqla saħ tal-argument 150 euro fil-ġimgħa, l-employer għatlu biex jaqtalek bit-10%, u allura ħallast 15 euro fl-20. Għandek rimedju għalija dik biex iktar tard f'ħajtek tajt issa qiegħed aħjar finanzjarjament? Kultant il-gvern joħroġ tip ta' skemi illi ta' opportunità lil xinies biex ħalsu bolol li kellhom neqsin jew blura. Jekk xi ħadd jaħseb li għandu dil-problema l-aħjar ħaġa li jagħmel li jikkuntattja id-Dipartiment ta' Servizzi Soċjali. Ġifieri minn hemmhekk jistgħu jiggwidawh ta' jekk hemmx rimedju kif ħajħallas dal-bolol blura, aġġili jagħtu option li jisma' għandek daw blura l-pensjonat tkun hekk jekk inti ħallas daw u tagħmel tajjeb tagħhom ħadd tiġi kif suppost. L-aħjar titkellem magħhom. Tajjeb ħafna, mela li għad, hu nota ħalli anke forsi wara nsibuh dal-email u l-email address li ħalli minn qed isegwi u forsi qed f'din iċ-ċirkostanza u jsibruhu li jixtieq jagħmel xi xorta ta' rimedju jkun jista' jibgħat email u jibda speċa jsewwi naqra s-sitwazzjoni tiegħu. Issa diffuq nistgħu nsemmu xi punti oħra. Ija mela jgħidlu. Mela, marrat il qed naraw hawnhekk jiġifieri għandek ir-rata fil-ġimgħa li hija 1927. Dik tola u tinbidel kull sena skont l-għoli tal-ħajja. Għamela full screen qiegħda qaret. Ma kompli skużani. Le ma importax. Mela, bażikament għandek il-1927, issa mbagħad hemm rati hemmhekk illi huma wkoll misnomers. Imsemmi ngħidulhom potenzjalment imsemmin ħażin jekk qed tara rati EUF li jidhru n-naħa t'isfel. Dawk huma rati li japplikaw għal studenti. Imma hemm nota isfel li tiddefinixxi x'jiġifieri studenti. Jiġifieri mhux kull student għax jaħdem qiegħed l-università, qiegħed il-junior college, qiegħed l-MCAS jikkwalifika biex ħallas ir-rata ridotta. Dawk huma biss għall-apprentistati. Jiġifieri hemm ħafna informazzjoni hemm barra li dak li jkun jiġi jgħidlek ma jiena student, jiena bl-student rate ħanħallas, meta fir-realtà mhuwiex il-każ. Ġifieri l-student rate mhix as such student rate imma hija apprentice rate. Ekku, ġifieri jgħidlek isma' dajrid ikollok agreement mal-iskola u permess biex tuża din ir-rata. Ġifieri mhijiex sempliċità student rajt li sem użajt lila. U probabbli tkun xi ħaġa marbuta ma' dak li qed tistudja mhux qed tmur. Eżatt, ġifieri għandek Ekku. Għandek work placement normalment, ġifieri inti qiegħed l-MCAS għandek parti mill-kors. Importanti l-parti mill-kors li huwa apprentistat, mela inti meta titħallas il-paga tal-apprentistat mill-privat, din qed tiżdied ma l-ammont ta' flus li qed itik il-gvern għax inti qed tistudja bħal-istipendju, u flimkien qed iħallsulek il-bolla kollha. Imma dik hija l-biċċa li qed joħroġ inti u toħroġ l-employer il-bqija taħallasilek il-gvern, jiġifieri inti meta tistudja mek qisek ħallast il-bolla. Sewa. Ġifieri f'dak il-każ dawk il-bolol li tkun qed tħallas waqt l-apprentistat jingħaddu ma' dawk l-40 sena bolol li inti eventwalment u 40 sena. Ekku, 40 sena. Ġifieri jingħaddulek ma' dawk l-40 sena. Issa ovvjament bħalma sħaqt inti dan huwa font li nużaw għal-welfare state bażikament, però speċjali iktar l-ikbar mistoqsija naħseb hija marbuta fil-verità mal-pensjoni, speċjali għandna ħafna dik il-mistoqsija speċjali f'kuntest fejn għandna aging population, il-valuta, il-currency, l-euro qatt ma kellha inflazzjoni ta' din ix-xorta minn kemm ilha teżisti biex ta' aħna ħajkollna pensjoni milli nistgħu naraw. Mela, il-mod kif qed tiġi maniġjata u mħansab bħalissa, il-pensjoni qed tiddependi fuq kemm hemm nies oħra li qed iħallsu l-bolla. Ġifieri jekk tara kienet piramida xi darba kif hija mqasma minn naħa ta' l-popolazzjoni Maltija tinduna li qegħdin triangle. Għawċa mhux diamond kważi. Għandek ħafna nies fin-nofs, ftit fuq u ftit isfel. Għalfejn għax daħħalna ħafna barranin fil-faxxa tan-nofs. U forsi dak li jkun kien jaħseb maħna jekk inġibu l-barranin, għandna
ma nafx eżatt kemm qiegħed innum bħalissa però pjuttost kbir fl-10,000 kważi naħseb irb il-100,000 barrani. F'pajjiżna taħallsu l-bolla x'imkien fin-nofs. Però dawk jekk huma mill-Unjoni Ewropea, il-bolla tagħhom hija trasferibbli. Jiġifieri għafolli taħallsu l-bolla f'pajjiżna, jekk dan ħajmuru ħajirtira l-Italja, il-bolla li ħallas Malta ħad tiġi trasferita l-Italja biex jieħu l-pensjoni l-Italja. Ġifir il-gvern Taljan essaċ jitloba l-gvern Malti? Iva, suppost hemm karta illi impjegat barrani, anke impjegat Malti jekk jaħdem barra, ġifieri l-istess ħaġa tirreċiproka. Illi dan kif jiġi biex jimxi minn pajjiż għal ieħor suppost jitlob dil-karta lill-entità tal-gvern illi ittieħ ċertifikazzjoni ta' dax ħallas u xuwa trasferibbli lura lejn pajjiżu. Ġifieri avolja aħna qed niġbru ħafna bolla mant il-barranin, jekk mhux qed ikollna il-foresight li naraw x'jista' jiġri 10-20 sena oħra, dil-bolla li taqas, wow, mhix tagħna. Ġifieri probabbli bħalissa tnużaw flus li mhux tagħna. Potenzjalment iva. Inti m'għandekx garanzija li mhux ħajkunu tiegħek għax l-impjegat għadu għaw. Is-sekonda li mar barra u rrealizza li trid jagħmel da transfer, hemmhekk daw saru trasferibbli. Huma fil-fatt dejn. Ekku, tista' tgħidilhom hekk. Għadel tellat nota li kwart tal-workforce Maltija hija fil-fatt barranija li huma 78,000. Tista' kemm dur waħda l-artiklu ċekkja kemm minnhom huma EU nationals u third country nationals. Alright, cool. Din ma konx nafa li hija trasferibbli u speċta interessanti ħafna għax peress li aħna naħdmu bil-volumi ħafna, ġifieri aħna bħalissa qed nimmaneġġjaw ħafna bolol li fil-verità jista' jkun li mhux tagħna jekk daw ma jiddeċidux li ħajrtiraw Malta. Ekku, ġifieri ma jirtirawx hawn dal-bolol mhumiex tagħna. Illi wieħed għandu jikkonsidra wkoll huwa l-ammont ta' paga li għandu llum u wieħed x'jaħseb li jista' jgħix biha. Ġifieri jekk wieħed fuq il-payslip tiegħu jara Class D, fejn jidħol Social Security, jew qed jaqbes 26,000, mela dan ir-rata massima tal-pensjoni qabiża. Ħanieħu każ ta' xi ħadd li huwa forsi direttur imlaħħaq. Jekk qed jaqla 60, 70, 80,000, dan meta jirtira kif ħajjgħix bl-ekwivalenti ta' dak li hu 26,000 illum. Ħajkollu bżonn li ma' l-pensjoni ħajsib mezzi ieħor kif idaħħal il-flus biex ikun jista' jmantni il-lifestyle li sakemm ovvjament mhux kapaċi jmanage lifestyle ta' 26,000 u jżomm il-bqija, ma dak li jkun nafu kif jiġri kif jola l-flus tibdel il-lifestyle. Ġifieri wieħed għandu jaħseb il-lifestyles tiegħi xħa jiġri minnu, kif irrid nimmaneġjah. U potenzjalment kif tkellimna hemm potenzjalment dil-problema tal-pensjoni li ma nafux ħajġri minna, għax inqas ma jkollna tfal il-fertility rate nieżla l-isfel mhux tilha l fuq, inqas għandna nies li jaħdmu ġifieri il-sistema tal-pensjoni oriġinarjament meta imbniet kien fi żmien fejn familja kien ikollha 7-8 tfal. Jekk illum kopja jkollha tifel wieħed mela l-kull tnejn minn nies, jekk l-lum il-ġurnata normalment kopja taħdem it-tnejn li huma. Jekk minn kull tnejn minn nies hemm persuna waħda tħallas il-bolla, kif jista' jkun tħallas il-pensjoni? Kif ħajmantnu? Kif ħajmantnu? Dik hija mistoqsija interessanti ħafna li naħseb bħala pajjiż mhux neċessarjament għandna tweġiba tagħha llum. Għandek hekk xi suġġerimenti għan-nies għandhom jagħmlu speċi għandhom warbu l-flus għal-ħajja ta' wara l-irtirar. Għandek taħseb x'tib ta' lifestyle trid. Ovvjament jekk dak li jkun għandu low. Laqwa waħda jena nixtieq. Laqwa waħda. Diffiċli ovvjament minn għandu il-proprjetà li tiegħu dak huwa l-ikbar kost ħanejtek li għandek. Jiġifieri inti tara normalment fejn ħataqa. Dak li jkun jgħidlek li biex inti tgħix irid ikollok investiment ta' nsejt kemm il-darba iktar milli għandek paga. Ġifieri jekk inti tinvesti f'tip ta' pension fund, that is one way li inti tgħid iggarex tixejt l-inkam wara. Ma l-unika mod li inti tista' tissostni lilek innifsek jekk għadha beta m'hemmx pensjoni huwa xi tip ta' investiment. Ġifieri m'għandekx option ieħor illi dak ħataqtaw barra. Ġifieri tkun investejt f'xi ħaġa li ħadd tik return li ħatibqa' tik sakemm ovvjament tibqa' ħaj. Kellna naqra fuq l-EU Nationals. Dawn huma wkoll obbligati li jħallsuha l-NI. L-EU Nationals huma dejjem obbligati li jħallsuha, ħabba ovvjament il-każ li l-pensjoni u l-bolla hija trasferibbli. Mela dak huwa bil-fors. Fil-każ ta' Third Country Nationals attwalment hija optional sa ċertu punt. Tgħidli għalfej, mela wieħed jista' jew għandu l-option illi
iħallas il-bolla f'pajjiżu. Mela, inti tista' tajt, mela jien ġejt Malta, l-intenzjoni tiegħi mhix li nirtira Malta, jien ġej ħaħdem Malta 5 snin, 6 snin, u ħanerġa' mmur f'pajjiżi. Mela jien nista' li ngħid il-pajjiżi jiena nixtieq nibqa' nħallas il-bolla Bir-rata temmek? Bir-rata temmek. Meta ħaniġi Malta, irrid inġib karta miegħi minn hemmhekk u mmur inkellem lid-dipartiment li jiena nixtieq inħallas il-bolla f'pajjiżi. Hemm karta b'exception li toħroġ li trid tingħata l-employer u tiġi renewed kull sena. Jiġri jista' jgħaddi ċertu żmien u l-exemption ma jtulux il dak li jkun. Imma wieħed jista' jgħid jiena isma' il-bolla Malta ma rridx inħallas ovvjament irid ikollok l-insurance li qed tikkaverjalek il-health u li jinqala, però mill-lat ta' bolla u pensjoni jien ma niġix li rrid inħallas insurance Malta, qed inħallas il-health insurance privata jekk inqala li xi ħaġa ma nistax nuża mbagħad. F'dak il-każ ma nistax nuża servizzi pubbliċi tal-gvern. Sewa, ġifieri mbagħad ma jkollux aċċess għall-ebda xorta ta' benefiċċju tal-welfare biex niftehmu. Ekku, ġifieri jekk mar l-isptar għandu insurance privata li ħalset l-isptar Malti tas-servizz li danata. Mela, Adele tellatilna fuq l-screen analyzing the origin of employed foreign nationals in Malta and Gozo as end 2021. 62% of workers originated from Europe, 29% from Asia, 6% from Africa, and the remaining 3% from the Americas and Australia. Employment of foreign nationals since 2011 has increased significantly. Data from 2011 till 2021 by continent origin can be downloaded from below. Cool. Għana deja ta' kemem minn daw third country, biex ta' jima nistax nsib tista' ssib inċentifu għal daw third country nationals, għax daw jek jweġġaw fuq il-xol, kollom jinnafxie xorta ta' mart, biex ta' insurance tajjeb. U ħafna minnhom attualment ma jkunux jafu bijadi, ġifiri, forsi Malta qed tibbenkja li jisma' aħna ġibna ħafna nies li fil-fatt qas jafu drittijiet tagħhom. Ġifiri, jekk ma jafx id-dritti għaw da jaf li jista' jitlob biex ma jħallasiex, jekk qed iħallas f'pajjiżu. Ġifieri, l-ewwel ħaġa irid ikun igwidaħ xi ħadd. Jew inkella qallu xi ħadd minn sħabu li qed jagħmel l-istess biċċa xogħol. Ġifieri ħafna minnhom m'għandhomx idea li din hija azzjoni. Ġifieri jekk inti ma tafx biha ma tistax tuża bħal ħafna affarijiet oħra. Il-ħobża tal-Malti. Il-ħobża tal-Maltin minant il-Maypole. Tajjeb, mela. Hemm anomaliji oħra li xtaqt nistaqsi dwar. Jekk pereżempju xi ħadd ikun stay at home parent, jekk hux mara tad-dar jew raġel tad-dar. U da m'għandux impjieg, sawa fis-sens m'għandux impjieg fid-dinja tax-xogħol, qiegħed id-dar jħossib it-tfal jħossib il-household. F'dak il-każ one huwiex obbligat li ħallas bolla biex ikun parteċipi fil-welfare state u two weġibni dik għax l-ewwel. Mela, jekk xi ħadd huwa jagħti id-dar, m'intix obbligat, inti bażikament tħallas il-bolla meta taqla l-flus. Jiġifieri f'każ li inti pereżempju self-employed għandek xi tħallas, jekk inti forsi toqgħod id-dar imma għandek rental income. Hemmhekk tħallas, jekk inti qed id-dar m'intix qed taqla flus, hemmhekk ma tħallax. Issa hemm ukoll xi eċċezzjoni oħra, pereżempju jekk xi ħadd ikollu it-tfal, hemm ċertu buffers illi wieħed itik li għandek ċertu żmien illi tista' ma tħallax u mbagħad jew tħallashom iktar tard. Però normalment f'każ li għandek koppja għandek persuna waħda minnhom biss illi qed taħdem mela dik biss eligibbli għal pensjoni. Għalhekk ċerti drabi kollok ċertu nies li ta' ċertu żmien jgħidu isma' jien għandi bżonn immur naħdem, kemm nagħmel naqra xogħol, nagħmel dawk it-tminsjat ħallas il-bolla ħalli jkolli pensjoni. Ġifieri jekk inti ma taħsebx fiha u tħalli tard wisq jaf ma taqqaġ biżejjed kontribuzzjonijiet biex jew ikollok pensjoni u anka pensjoni deċenti. Għax 40 sena fihom. Ekku, 40 sena fihom. Meta jkollok it-tfal tista' tiġi eżentat minn xi boqlol. Dak jiġifieri li l-gvern ma jsus warajk biex tħallashom jew ikoprihomlok il-gvern. Mela, minn għalija ovvjament meta jkollok pereżempju maternity u hekk għandek perjodu illi jtik li jisma' jekk inti għamel tant żmien biex tgħin l-tfal la naf sena jew xi ammont simili jew sena jew tnej illi hemmhekk itik qisu naqra buffer zone biex inti tgħin it-tfal, eċċetera. Ma nafx hemm ukoll xi eżenzjonijiet pereżempju jkollok xi ħadd b'diżabilità.
Għax inti dan kieku trid full-time carer. Sewa. Imma huma ħanejtek l-eċċezzjonijiet. Normalment inti mhux qed iġġemma bolol. Mod simili jekk xaħat qed jistudja full-time, dak jaf joddulu ma' snin ukoll. Fil-każ li ikollok third country national li jagħmel 40 sena hekk. Nafu x'inhu l-arranġament hemmhekk? Jekk m'inhiex sejjer żball fuq l-eċċezzjoni hemm xi tip ta' limitu. Għax jekk jaraw li dan attwalment ħajjexu jirtirawnek, at some point da ħajjgħidlu isma' inti ma tistax tibqa' tkun eżenti mill-bolla għax inti naħsbu li ħadd tkun tibqa' tgħix hawnhekk. Però jekk dak li jkun qatt ma ħallasa, tinsix li anka third country national sakemm m'għandux permanent residence f'dal pajjiż, wara xartim li jitlef xogħol u jrid jitlaq minn hawn. Jekk da m'għandux xogħol, m'għandux pensjoni, m'għandux inkam f'dal pajjiż, Malta ħatajdlu mullura pajjiżek. The world famous phrase. Eżatt, tinstema naqra ħarxa ma dik ir-realtà ta' kif qegħdin, ġifieri anka jekk xi ħadd ikun jaħdem, mhux bħal Malti u Ewropew li jista' jmur jitlob l-unemployment benefit, dajri timur lura pajjiżu. Mela, fil-fatt kont għatli l-istorja aħna meta ltqajna. Ta' xi ħadd li kienet ċempella naf lilek u laqasna fil-David li kellu bżonn il-payslip. Mela, dakin kas fej kellna klient minn tagħna illi kien ovvjament jerġa' jaħdem ma' business partikolari illi l-impjegata kellha bżonn tidħol l-isptar biex twellet qiegħda in labor għaliex din ma kellix payslip fuqha jew għax l-employer kien take it easy u joħroġ il-payslips meta jfettillu meta jfettillu ħallas l-accountant biex jagħmilhomlu, dan il-payslip ma kellhomx. So da ovvjament ċemplu l-employer li kellhom bżonn il-payslip. L-employer ċempel l-accountant. L-accountant ċempel għaduni malaj jaraw kif ħanamlu l-ħanħorġu la payslip. Qabel kella payslip fideja li din setax turi ma setax tinqeda in labor, ġifiri. Biex teħles. Eżatti, ġifiri, di qed tistenna payslip biex twellet. Ovvjament, għawek biex ta' timbet dik il-problema li konat nitħattu dwar għal-biraħ li da kif il-Mater Dei li l-operator tiegħu huwa wkoll il-gvern ma jafx jekk it-tali persuna li għandu ma' reception desk iħallas l-ennaj jew le. Biex għanna problema mill-ispjegajt li il-gvern Malti mandux din centralization ta' database. Ekku, id-data fil-gvern Malti tinstab għand departimenti differenti. Ġifiri, anka per eżempju, ħafna frejt dettalji li ma tkunx tafhom. Jekk inti tiżewweġ, trid tafża d-departimenti kollha tal-gvern, mhux qed ngħidu il-bank u l-affarijiet li ovvjament ma jafux, ma jekk jiena iżewweġ jiena ġejt irreġistrat fir-reġistru pubbliku. Sewa. Imma ir-reġistru pubbliku ma jitkellimx mad-Dipartiment tat-Taxxa, ma jitkellimx mad-Dipartiment tal-Bolla, ma jitkellem ma' ħadd. Mela jien biex nafża lid-Dipartiment tat-Taxxa li jisma' jiena żewweġt mela r-rata tat-taxxa tiegħi għandha tinbidel, irrid attwalment nafżah. Billi biddilt l-indirizz tal-ID card, it-taxxa ma jafx li jien l-indirizz tiegħi jinbidel, allura toħloq disjointment kbir, allura anke ovvjament bħal servizzi pubbliċi bħal ma l-isptar ma jekk qed jitlob li jisma' jekk dan mhux Ewropew mela mhuwiex covered jew m'għandux li HIC card għax huwa barra jagħtaw, jew m'għandux bolla Malta, imma nafx dan għandix naqdih jew lex attwalment jekk da mhuwiex Ewropew l-isptar irrid jitħallas man xi ħadd. Mela l-option kif qegħdin bħalissa qiegħda isma' jekk ma nistax nara ma naqdikx meta ovvjament tista' tkun ħafna iktar sempliċi b'sistema ċentralizzata li dak li jkun jgħid isma' daħħalt l-ID card mhux qed ngħidu dettalji personali, bolla għandha dil-persuna iva jew le. Nista' naqdiha iva jew le. Li ovvjament tagħmel il-ħajja aktar faċli għall-individwu ċittadin. Għal-ċittadin, anka għal-min hemm wara d-desk għax da min jaf xi stress jaqbek u inti. Le sinjura ma nistax indaħlek għax m'għandekx il-payslip dik qed twellidlek hemmhekk min jaf x'ħesir spiex ta' għal kulħadd huwa spiex ta' inutli ħafna xi xmet.
Għara kem jidda, Kulħat jidda jew. Ġi tkun il-mara tijak tibda tolli kolla xu. Baby ġi pur Malti mbarret, bilet fil-dar. Emma, bat għandek problem oħra li jisma di ħanħalli jemmek, saxin ħanħalli jemmek, meta ħanħu responsabilta li jinnaqdija. Ejna mlu mat li jaff il-riskju ta' ħajawmet. Ovvjament, il-tabib, jew minnu, id-dmir tiegħu huwa l-ewwel lej il-pazjent. Ma x'ħan għamlu potenzjalment nispiċċa bħal Sptar Amerikan li ħallik barra ħatmut. Jekk dan daħlek, minnu responsabbli jekk ma tħallasx. Kemm ħad iżżomm dilek, tinsix li dil-persuna moħlemmek mad-desk probabbli il-partner tagħha jiġġieled biex jidħol ġewwa, qed iżomm il-ħadd ieħor milli jinqedaw ukoll. Jiġifieri mhux hu biss qed tibgħat kull minn hemm fl-atmosfera. U inefficienti jekk cross the board. U ovvjament l-inefficienza tirreplika ruħha bħalma sħaqt inti mhux biss hemmhekk anke bid-dokument tal-vot, b'kollox. Jien nista' ngħidlek storja persona. Jiena ili miżewweġ xi 8 snin u nofs. Tidera jiena Iwa. Meta ġejna reċentament il-mara barranija ġabet ċittadinanza Maltija, morna biex nirreġistraw ċittadinanza, ġifieri din ilha xi 7-8 snin by the card, dettalji kollha, kif morna biex nirreġistraw, il-ċertifikat ta' ċittadinanza ħareġ. Morna biex nirreġistraw ċittadinanza reġistru pubbliku, ismint kull jomok mhux l-istess ta'. Għandi l-ID card taqbel, għandi ċ-ċertifikat jaqbel. Għandi kollox jaqbel, imma ma jaqbilx ma' reġistru pubbliku. Allura l-ID card minn fejn toħroġ żomm se kollek mhux minn reġistru pubbliku. Għax huwa dipartiment differenti. Identity Malta. Jesus. Mela, Adel kellha xi mistoqsija? Iwa, jekk inti Malti, ġiż biex nara li fimtek, jekk inti Malti u ma tħallax il-bolla. Inti b'xi mod tiflegjat fis-sistema pereżempju ta' Mater Dei illi ma tistax tinqeda? Le, hemmhekk le, hemmhekk qed jidħol il-welfare state, so l-gvern Malti qed jikkaveri għaċ-ċittadini kollha Maltin. Normalment jafsu l-iktar fuq minnu barrani, għax dan mhux inxurjat, Malta inti jekk ma taħdimx inti tolat għal kollox. Xorta inti tolat, għax inti Malti u inti Ewropew, ġifieri l-Malti jinqeda, l-Ewropew irid jinqeda daqsu. Ġifieri jekk inti parti jekk inti ċittadin ta' stat membru tal-EU u xorta se tinqeda minkejja anke jekk ma tkunx tħallas il-bolol? Teknikament hekk għax issa ovvjament li hemm tip ta' card li nużaw anke meta sefer barra suppost għandu jkollok dik il-bluna. Dik il-bluna. Għax dik qed turi li inti qed tħallas u qed inxurjat f'pajjiżek. Però la wieħed Maltin qed hawnhekk inti kif għandek l-istandard Ewropew li toffri l-ċittadini tiegħek trid toffri l-ċittadini tal-Ewropa. Jiġifieri biex inti tvarja minnha trid qed taħdem bil-kunċett ta' residenza, ma ovvjament Ewropew residenti Malti u ekwivalenti ta' Malti residenti Malta. Ħansaqsik mistoqsija li forsi naqra digressjoni, però peress li qabel ma bdejnat li inti fil-verità gradwat fl-informatika u s-sistemi. X'jinċentiva il-gvern li ma joħloqx sistema ċentralizzata hija daqshekk laborjuża u komplikata li naqtaw qalbna? Ovvjament ma' kull sistema u ma' kull teknoloġija għandek effort li wieħed irid jagħmel biex idaħħal it-teknoloġija. Però l-iktar biċċa diffiċli nemmen li mhijiex it-teknoloġija nnifisha, ovvjament iva jrid tkollok nies kwalifikati li qed jikkreaw din, però huwa l-effort u l-qbil mod kemm politiku u mod kemm intern. Illi inti għandek in-nies li qegħdin on the same side. Jien hekk tgħid li investejt f'teknoloġija illi jien effiċjenti baxar darbit iktar. L-implikazzjoni li tgħidlek x'inhi? Illi għandek 9 minn nies minn kull 10 ma għandekx bżonnhom. All right. Ġifieri hemm dak l-inċentiv li nitilfu l-impjiegi jekk ħankunu nsir. Mhux neċessarjament għax inti għandek l-upskilling, għandek il-movement tan-nies, imma wieħed mod politiku nemmen li hija xi ħaġa li jibża minnha. Anke l-fatt li jiena rrid inkellem dipartimenti differenti li jekk inti isma' għandek 4 min nies tal-IT, jew għandek kontrattur tal-IT li jaħdem ma' Departiment X. Jekk jiena ċentralizzajt kollox, jekk qabel kelli 10 kontratturi potenzjalment wieħed ma' kull ministeru, f'daqqa waħda x'għandi? Wieħed ċentrali. So inbidlu hemm dinamika differenti, ġifieri mhix xi ħaġa li ħassir overnight mhux neċessarjament ħabba it-teknoloġija per se, imma l-affarijiet l-oħra kollha li jduru magħha, ġifieri mhijiex ta' faqqa subajk
u għamilta, jekk għamela teknikament tista' ssir, imma jrid tkun hemm xi ħadd bold li jgħid isma' dan hekk ħajsiru hekk iddeċidejna. Imma normalment meta jsir dawk it-tip ta' ġestjonijiet hemm something else backfires. Ħajkun hemm daċċaqli sismiku għax tant kif qed tispjega int hija fundamentali u tolqot ħafna affarijiet apart, jiġri mhix biss mistoqsija teknoloġika, hija wkoll mistoqsija politika. Ma apparti reperkussjonijiet politiċi. Xem iktar li huwa ta' top. Ovvjament nista' nimmaġina li t-teknoloġija hija komplikata, però jeżistu xi kif tajt, intoppi oħrajn li huma diffiċli biex aħna naslu għal dis-sistema ċentralizzata. Ovvjament għandek il-mod li trid tara kif id-data li għandek illum il-ġurnata tiġi trasferibbli u maquda fl-imkien. Teknikament jekk l-affarijiet qed isiru kif suppost għandek l-ID card li jista' jaqqat id-data. Imma mbagħad tiġi f'deċiżjoni ta' għandi l-isem hemmhekk li jgħid Gianni, dak li jgħid Jonathan, l-oħra li jgħid John. Li mod tajjeb. Li ħanażel. U min ħaj id-deċidija, u jekk id-deċidejta, wara li id-deċidejta x'sar minna. U ma ħafna affarijiet taħsib iktar mill-teknoloġija per se huwa dak kollu li hemm madwar li forsi jagħmilha problema iktar diffiċli, però mill-lat ta' teknoloġija għandek ukoll training li trid tagħti lin-nies fuq iva dis-sistema x'ħad tibdel u kif ħad tibdel. Forsi bdejna naraw bl-ID qed tibda tingħaqad bil-mod għaliex mill-ID inti qed tillogja f'servizzi differenti tal-gvern. Però mhux neċessarjament għavolli qed nillogja fihom qed nittrasferixxi l-istess dettalji personali minn sistema waħda l sistema oħra. Mhuwiex qed isir dak transfer mhux qed isir. Mhux qed sakemm intix qed tabdejt inti għadu mhux qed isir b'mod awtomatiku. Ġadni ma nistax nidħol f'portal tal-gvern ngħid qabżal kulħadd li jinbiddilt l-indirizz. Għax rrid timmur għand l-identità Malta ħemel li ID card ġdida, hemmhekk updatejat fl-ID, ovvjament ir-reġistru pubbliku dik l-informazzjoni m'għandux u mhix relevanti għalih, mid-Dipartiment tat-Taxxa ħajbat li l-karta tat-taxxa probabbli qed nirċievi posta ta' nies li kienu jgħixu fejn għejxin iktar minn 8 snin ilu. Ġifieri dan ovvjament l-ID card ma stax ħallija fejn ġifieri kieku qiegħda ċentralizzata da kollu. X'inhu qas ta' update hemm. Apparti dawn il-problemi li qed insemmu, hemm problemi oħrajn li joħolqu il-nuqqas ta' ċentralizzazzjoni tal-informazzjoni. Efhem, inti dejjem l-iktar li għandek huma more or less dawk li tkellimna bħala problemi. Ineffiċjenza, ma mbagħad għandek affarijiet oħra li forsi jiena b'mod personali ma nistax niċċekkja. Mela pereżempju jiena l-bolla tiegħi tħallset. Semmejna l-bolla ftit ilu, ġifieri jekk jiena qed nara fuq il-payslip tiegħi li tħallset lill-bolla. M'hemm l-ebda mod li nista' nkun naf, l-unika mod li nkun naf huwa li mmur insaqsi lid-dipartiment. Però dik l-informazzjoni wkoll mhijiex up to date. Jiġifieri bħalissa l-informazzjoni li jiġbor il-gvern ħanejdu hekk minn kull kumpanija hija kemm il-kumpanija suppost taf lill-gvern kull xahar. Però ma tajtx isma' John Mallija attwalment ħallas 100 euro bolla f'Jannar, ħallas 100 oħra fi frar. Dik l-informazzjoni m'għandux. Mela jiena Kif m'għandux? Mela mhux għandu qed imorru l-flus. Il-flus qed imorru meta jaslu l-flus qed imorru. Però apparti il-flus inti trid xi tip ta' dokument li qed jafża John. Jiena l-employer x'qed jaqta' mill-paga ta' John biex ħallas bolla. Ġifieri inti tajt li jiena jekk inkun impjegat m'għandix xi tip ta' rikors biex inkun naf attwalment il-bolla tiegħi u x'qed titħallas. Ekku u jekk ġifieri inti up to date mela. Ma daqs kemm nisimgħu minn dawn l-istejjer ta' jiena kien jimpjegani da kol ma qed iħallas il-bolla. Minn għalik appuntu għalik minn għalik li qed tħallas il-bolla x'inti fil-payslip għandek hemm linja illi l-bolla qed tiġi mnaqsa mill-paga tiegħek. Ma għandek imkien l-ebda konferma li l-bolla ġiet imħallsa. U mhux każ li pereżempju jkun hemm update ta' sistema darba kull 6 xhur, pereżempju. Mela, l-employer lill-gvern did-data jagħti summary suppost kull xahar. Summary qed ngħidu mhux qed ngħid ta' John ta' il-kumpanija kollha ħalset 1000 euro bolla biex nagħmluha sempliċi. John minnhom kienu 100, imma dik mhux qed intielu l-gvern, jiena dik qed intielu darba fis-sena suppost fi frar. Għaddit is-sena kollha wasalna frar u jien batlu isma' jiena għażiż gvern ngħidlek 12,000 bolla, sewwa.
1200 minnhom kienu ta' ġon għax kienu 100 fix-xahar. Issa jekk jiena attwalment la tajtek l-FS5, id-dokument li suppost qed indikjara kemm li l-gvern ħantih bolla. Jekk il-bolla ma ħallastiex. Jekk li d-dokument finali tal-aħħar sena ma battux laqqas. Inti m'għandekx l-unika mod li tinduna laqqas id-diklarazzjoni tal-bolla ma waslet hija meta tirċievi il-kont tat-taxxa tas-sena ta' wara ġifiet nitkellmu Ġunju jew wara u inti tara jien qed jgħid illi inkam ma kellix. Hemmhekk wieħed jinduna. Hekk issir taf ġifieri. Hekk issir taf li ma ġietx irreġistrata l-inkam, però anke jekk irċivejt il-karta, inti ma tafx dik tixi mħallsa jew le, inti taf li l-employer qal illi fismek ġabar tant taxxa u tant bolla. Fuq l-imkarta tidher dik. Dik tidher fuq it-tax return li inti ġivi, però inti suppost ukoll ikollok l-FS3. F'każ li l-employer ma jiffajljaħiex din. Fuq sekonda ħalli nelenkaw il-dokumenti kollha li qed nitkellmu dwarhom. Mela qed nitkellmu fuq il-payslip fej fuq il-payslip kitiblek li jisma' diqa taħħilek. Sew, imma di fil-verità kull mi payslip u jista' jkun li ma tkunx interament veritiera. U hemm dokumenti ieħor li huwa li semmejt li huwa l-FS3. L-FS3, eżatti. L-FS3 huwa summary tal-paga tiegħek mal-employer għal dik is-sena. Summary tal-paga tiegħek, okej. Jekk inti f'sena biddilt iktar minn impjieg wieħed, għal kull impjieg għandu jkollok waħda. Sewwa. Dik tgħidlek isma' inti l-paga bażika kemm kienet, jekk kellek xi ħaġa iktar, kemm ħallast bolol, kemm il-ġimgħa bolla kellek u b'kemm ħallast. U dik suppost kopja diġitali tagħha tkun inbatet lill-gvern sabiex jiddikjara inti kemm lajt flus. Sewwa. Issa, jekk inti fl-income tax tal-aħħar tas-sena tirċievi karta li tgħidlek inti dis-sena ma taf li l-gvern xejn għax inti ma qbad xejn. Issa din il-karta li qed issemmi, dan huwa dokument li joħroġ il-gvern? Li joħroġ il-gvern. U għalfejn jibatulek? Mela, normalment jibatulek għaliex inti jara li inti ma ffajljajtx taxxa, Malta għandna xi ħaġa ngħidula non-filers. Okay. Illi dan ifisser xi ħadd illi għaliex l-employer tiegħu dejjem jibgħat il-karti, qatt m'għandu jdaħħal tax return għax tiġi semi awtomatika ħanejdu hekk, illum il-ġurnata teknikament għandek tmur online u taċċetta. Jekk inti ma tagħmel xejn sar jaċċetta dak li daħal biex neftehmu, però jekk inti ma daħal xejn, il-gvern jaf jibgħatlek karta, jekk ma jibgħatlek xejn, jista' jkun li qed jassumi li inti ma taħdimx ukoll. Ġifieri hemm dak ir-riskju wkoll, però jekk inti Tassumi li ma taħdimx, allura dil-karta ta' non-filers qasibatilek. Jekk inti tagħmel snin twal, ovvjament ma tħallas, da jgħid da ma jaħdimx. Potenzjalment għandek dak ir-riskju. Però normalment inti tirċievi karta isma' iddikjara inti xeqlajt. Jekk inti non-filer u qed nirċievu l-karti tiegħek, hemmhekk ovvjament mhix tirċievi karta għax qed naraw li għandek kollox. Normalment xorta tirċievi summary tat-taxxa. Normalment kulħadd jirċivija, tkun jew ċaqlaqt pereżempju, m'għandux l-indirizzi tajjeb, mela minn taħt irċivija qatt, però normalment ħadd irċivi isma' inti kellek daqshekk taxxa u suppost inti titħallas zero. Suppost, jekk inti tara fuqha titħallas zero mal-paga tiegħek qiegħda zero, jew għandek full-time u part-time qed tara waħda minnhom, mela l-inkam tiegħek qas biss ġie dikjarat. Sewa. Ġifieri hekk tista' tkun taf. Inkella l-option li ħorru li tmur id-Departiment ta' Social Security u saqsi isma' ara li waħda jinxandi bolu l-imħalsin. Issir, però dejjem tmur fuq il-post. Sa fejna fin iva, illum il-ġurnata ma nafx forsi qed jaqdu dak li jkun troll 153 jew online, però normalment jgħidulek isma' l-aħjar tiġi hemmhekk u tara. Ġifieri kien hemm min li isma' kien jaf li spiċċa xogħol fej fl-aħħar ma kinux iħallsuh, u mbagħad jiskopri li kellu sentej 3 snin 4 snin bolol mhux imħallsin. U dak li jkun jgħidlek isma' daw titħallasom imma ma żomm dak ma qataħħom lix l-employer x'għandu miktub fil-payslip jien. F'dak il-każ mela, dak il-każ l-obbligu fuq min qiegħed. Hija trik jiddependi ta' il-kumpanija dix teżisti fejn qiegħda, eċċetera. Imma inti teknikament jekk dawk mhux imħallsin il-pensjoni ma tasalx. Ġifieri avolja il-flus jafhom l-employer jekk dawn ma jidħlux int għandek problema. Ġifieri il-flus jekk inti mill-aħħar inti trid ħadgawdi spiex ta' minnhom dawn. Imma u f'dak il-każ l-impjegat għandu rikors ma' min impjegah jekk dak għax da sara omlu jiġi. Ekku,
Għax jekk għatlek jgħatajtom l-ok tabattom il-liħor u tfajtom fil-but. Ekku, u m'għandix dubju li kien hemm każi hekk, ġifieri. Il-biċċa hija problema, ġifieri kien hija l-kumpanija u l-kumpanija xogħlijiet u m'għandix flus. Minn fejn ħaġibhom. Imbagħad titlata potenzjalment fittix direttur jew persuna li suppost kien responsabbli u m'għamilx dmiru. Ma mhijiex sempliċi ta' faqqajt subajk u solvejt il-problema, ġifieri jekk jiena rrid inkun naf illum dis-sena bħalissa dax-xahar tħallset il-bolla tiegħi. Dik ma tistax inkun naf. Tiġi ta' fiġa. Għandi żewġ mistoqsijiet oħrajn fuq il-bolla, naf li speċa il-kapitlu tal-bolla għadda, imma għedberu naqaf moħi. Jekk kollok iktar minn part-time wieħed. Iva. Il-bolla minn irtaħalla silek. Mela, mistoqsija tajba ħafna. Dak li jkun hemm barra li qed jismana, probabbilment jgħidlek imma l-bolla nħallasha minn post wieħed biss. U sa sena u nofsilu kellu raġun. Però il-budget mhux ta' dis-sena tas-sena l-oħra ġie mħabbar illi wieħed jista' jħallas il-bolla minant iktar minn employer wieħed. Riddini hija xi ħaġa ġdida, ġifieri aħna kemm inna naħdmu fil-payroll dis-sena lajna ħafna ħesel biex nifhmu dik kif ħataħdem. Sissa li nafu aħna ma naf l-ebda impjegat illi konxjament opti għalih għax dan l-impjegat li jrid jinduna biha u jrid jgħid lill-employer li t-tieni employer ħanejdu hekk jew t-tielet biex jaqtalu l-bolla wkoll. Fil-każ illi irrid li tinqatalu dil-bolla, x'ovvjament qed taffettwa l-pensjoni li semmejna qabel, il-bolla hemmhekk ħadd inqata daqs li kieku kien l-ewwel impjieg. Ġifieri l-istess mekkaniżmu eżatt ħajintuża. Ġifieri inti għandek f'dak il-każ għandek 3 employers li kollha taħallsu l-bolla, meta suppost tħallas bolla waħda. Iva. So hemmhekk il-biċċa komplikata tiġi, mela ejja ngħidu semmejna l-10% iktar kmieni, mela jekk jiena qed naħdem żewġ part-times sewwa, jiena għandi bolla li qed ħallas li employer 1, bolla li qed ħallas li employer 2. Issa, normalment aħna għandna il-klass di li fiha massimu ta' bolla mħallsa, ejja ngħidu li dan mhux minimum wage ħalli nagħmluha sempliċi. Mela jekk dak li jkun qed jaqla ekwivalenti ta' 15,000 minn impjeg wieħed u 15 minn impjeg ieħor. Mela aħna ġejna bi 30,000 tondi sewwa. Mela jekk kulħadd qed iħallas 10% tiegħu, wieħed jikkalkula illi dan qed iħallas bolla fuq 4,000 euro żejda, ġifieri hemm 10% tagħhom, 400 mill-employer u 400 mill-impjegat illi qed jitħallsu żejda. Dawk fil-kuntest ta' kif il-liġi llum qed jintilfu. Ġifieri l-impjegat jew l-employer mhux qed jieħu benefiċċju żejjed tagħhom. Mhux hekk. Però min-naħa l-oħra l-impjegat qed jgħid flok jiena għandi pensjoni ta' 15,000 ekwivalenti ta' fuq 15,000 tlajt fuq 26. Ovvjament qed nitlef biċċa. Tista' tigwida employer biex jagħmel aktar komplikazzjoni, ma tantx hemm mekkaniżmu fejn tiċċaqlaq għax naħseb li l-intenzjoni kienet tajba, ħsib warajha l-execution għatfadlenna forsi xnirfinaw ftit. Naħseb ma kienx hemm understanding ta' kif jaħdem il-proċess u ta' xirid jinbidel fil-proċess biex din tista' tiġi implementata, ġifieri anke ma' ċentralizzazzjoni tad-data xi ħaġa bħal din dik tkun kritika biex tgħid daw daħlu kollha hawnhekk forsi fl-aħħar taħsan hemm mekkaniżmu kif dan ngħidlu sieħbi, inti ħallas l-employer A ħallas 200 żejda, employer B ħallas 200 żejda u inti ħallas 400 u ħudhom lura. Imma il-gvern jagħti le tax refunds, imma bolo le. Imma fuq il-bolo li differenti. Din hija xi ħaġa ġdida, tal-bolla hija xi ħaġa ġdida kompletament. Letteralment il-budget ta' sena oħra mħabbra ġiet implementata għal 2022. Ġifieri qabel kienet jekk jiena kelli 3 impjiegi part-time, nażel wieħed u dak li jkun ħajħallas lil bolla. Ekku, ġifieri jekk inti beċċun, dak jiġi. Ejwa, normalment qed tażel l-imtaqla l-iktar. Tagħmel sens, jekk tażel l-imtaqla l-inqas qed tagħmel fawl potenzjalment. Imma din indunaw li ovvjament saret iktar moda li naħdem ħafna iktar xogħlijiet żgħar. Ġifieri jekk ikun pereżempju tieħu bartender li qed jaħdem f'ġiex bars u qed jaqgħad il-paga tiegħu bejn 2-3 jobs, dan ħajspiċċa pensjoni li ma tagħmilx sens. Fjakka ħafna. Ekku, ġifieri il-kunċett għalfejn irrid ngħin lil dak il-persuna huwa tajjeb. Tajjeb ħafna, yes.
Alright. L-execution. L-ikbar problema li qed nara, sandi għalik met sekund, l-ikbar problema li qed nara hija li peress li żewġ biex simplifikaw għandek żewġ malmin u daw ma jafux kemm qed jitfgħu ġo għax m'hemmx komunikazzjoni. Ekku. Allura speċa tista' tispiċċa li tħallas iktar bolla milli fil-fatt dovuta. Propjament kif qiegħda l-liġi tgħidlek li jisma' bħala impjegat tista' tgħid lill-employer fuq kemm il-si għandu jaqtalek. Però mela jekk jiena mod sempliċi naħdem 30 sija ma' employer 1 u 20 sija ma' employer 2, jien nista' mmur fuq wieħed minnu ngħidlu isma' ħej bolla fuq 10 sigħat biss jekk jogħġbok. Nista' nagħmilha, imma jekk jiena kull ġimgħa naħdem sigħat differenti m'employers differenti. Kif nista' ngħidlek kemm ħataqta li bolla? Nasab l-iktar mod prattiku probabbli tagħti threshold lill-accountant tgħidlu. Tista' tagħti threshold imma jekk jien ngħidlek ismaqta li 10 sigħat. U dik il-ġimgħa ma ħdimthomx. Dik il-ġimgħa ħammur fuq li ngħidlu użid il-ħams oħra. Meta ħanajdlu fl-aħħar ħanajdlu qabel kieku tgħid ħallasthom lura u fl-aħħar tas-sena jien irrekonċiljaw u naqsmuhom even li ovvjament iktar. Sempli forsi l-employer ħareġ naqra iktar upfront, imma the end of the day square l-impjegat fir-realtà ma tagħmilux differenza, speċjalment meta għandna l-minimum, ġifieri li għedna l-ewwel kien 19 euro xi ħaġa, jekk inti għandek 3-4 employers, ma t-tielet employer inti ġammek sjajt il-massimu ta' bolla li jista' jħallaslek fuq il-minimu. L-employer il-minimu jtaħallasa dejjem, ġifieri kienet naħdem ma' 6 employers u naqqat 8 sigħat ma' 6 lum għax qed naħdem 8 sigħat kull jum għal-mod tal-kelma. Mela jien qed inħallas kważi 20 euro ma' 6 employers, qed inħallas l-employers qed iħallsu 4 jew 3 darbiet iktar milli għandi nħallas għal-bolla. Jekk jien qedtilhom 10%, jien li laqtali. Għax inti għatli anything kwalunkwe ċifra fuq minn 26,000 euro. Inti bistu l-bracket, ġifiri f'dak il-punt. Wara il-bracket ta' 26,000 euro, jekk wieħed ikun jaqla, per eżempju, bħalma bdejt tajt l-ewwel 50-60,000, dawk ħalsu iktar bolla? Le, dawk ħalsu xorta. Il-bolla tiqaf sa' ceiling, kif il-ceiling waqaf temmek. U ceiling huwa da li qed ngħidu ta' 26,000 hemmhekk. Eżatt, jekk intellaw il-rati tal-bolol, eżen hemmhekk il-ċif le din tat-taxxa. Dik tat-taxxa. Tat-taxxa. Jekk intella tal-bolol, il-class di għandek il-weekly wage illi jillimita l-ammont massimu fil-ġimgħa. Ġifieri jiena bħala paga bażika dik il-ġimgħa qed naqla massimu sa daqshekk biex inħallas il-massimu, kif kif bażikament tilħaq dak il-massimu ta' ma tħallas xiktar. Se jekk inti kollok paga li tvarja minn ġimgħa l-oħra, hemmhekk għandek xi problema potenzjalment oħra, għax daqqa tħallas bil-B, daqqa tħallas bis-C, daqqa tħallas bid-D. Però kif tivinja fl-aħħar, jew ma tivinjax. Kif tirrikonċilja hija komplikata u milli qed qas mekkaniżmu s'issa m'hemm. Però ġifieri jiena naħseb li naħseb anke inti jekk sħaqt li bħala inizjattiva hija inizjattiva tajba għax dak li jkun jekk qed jaħdem xorta jaħdem 40 sija fil-ġimgħa jew 50 sija fil-ġimgħa ħaqqu jieħu pensjoni tajba. Ekku, u dik probabbilment hija trik oħra qed jaħdem 50 sija fil-ġimgħa. Fid-dokumenti li jintbagħtu fl-FS3 hemm l-ebda dikjarazzjoni tas-sijat. Mela, inti, impjegat normali, għantik eżempju fejn din tvarja minn normali, mela, jekk impjegat normali jgħat fuq il-minimum wage, mela dana qed iħallas prattikament il-minimu sawa, qed jaħdem 40 sija, jekk qed jaħdem overtime, jew għandu part-time ieħor, importanti anke jekk full-time u part-time, fuq il-part-time ma jistax iħallas bolla iktar, għax għandu full-time. Però jekk jien għandi ġifieri la dajba kollok full-time daqshekk. Okay, all right. U anke full-time reduced. Ġifieri għandi full-time reduced, li huwa differenti minn part-time, importanti ħafna. Ġifieri għandi full-time reduced ta' 30 hours, ma nistax inżid part-time ieħor miegħu. Wasalna moment tal-glossarju biex inżidu terminu ieħor li huwa x'inhu full-time reduced. Full-time reduced, mela full-time reduced huwa meta pożizzjoni u job huwa teknikament għal full-time, ġifieri l-intenzjoni tiegħu huwa li da jaħdem 40 sija, però qbilna jiena u inti li għal żmien temporanju jista' jkunu potenzjalment indefinit, inti qed taħdem 30, però hemm klawżola speċifika li tajt jekk jiena jew inti ngħidu isma' jien għandi bżonn naħdem 40 sija. Jew inti tgħidli 40 sija
dak irid jitla l-full time. Ġifieri huwa fir-realtà il-kontratt huwa ekwivalenti ta' full time, però hija temporanjament imnaqqas. Normalment jintuża ħafna ma' jiena nisa li jkunu ħarġu pregnant u jridu jħossib it-tfal. Mela isma' tagħmel li pjaċir twaqqani għal 30 sija, però il-kontratt għadu teknikament full time b'sigħat imnaqsa. U f'dak il-każ il-bolla tinħadem xorta fuq il-paga mhux fuq il-paga potenzjali ta' full time. Eżatt, fuq li qed naqbad bħalissa. taqla. Ekku. Issa id-differenza minn part-timer li jaħdem 30 sija hija li part-timer li jaħdem 30 sija m'għandu ebda dritt biex jisaqsi biex jitla 40. Ovvjament l-employer jista' jaqbel, però mhuwiex obbligat. U bl-istess raġunament jekk l-employer jiġi jgħidlek isma' titla li 40 sija jew nkeċċik ma jistax laqqas. Jekk inti tkun part-timer. Jekk inti part-timer li l-kontratt jgħidlek 30 sija. Ma tkun full-time reduced. Inti trid. Inti obbligat li titla 40. Mela, ok, biex nagħmlu naqra ta' sommarju ta' din il-parti wkoll. Aħna qed ngħidu meta tintkellek mistoqsija, ħanasel għaliha, ħanagħmel is-sommarju. Jiġifieri aħna qed ngħidu li jekk inti ikollok full-time, il-bolla titħallas fuq dak il-full-time. Jekk kollok full-time u part-time, xorta fuq il-full-time, il-part-time ma jitħallas bolla, ġir ma tistax ittejjeb inti il-bolla tiegħek biex tieħu pensjoni aħjar. U anke jekk kollok full-time reduced, u jkollok part-time, xorta inti il-bolla fuq il-full-time reduced. Aktar minn hekk però għaw issa ħarġet l-inizjattiva fejn inti jekk ikollok iktar minn part-time wieħed il-bolla tista' titqassam fuq dawk il-part-time. Issa l-anomalija qedaw, jekk naħdem 30 sija u 20 sija u bejniethom mhux naqbes 26,000. Mela, jekk jiena part-timer, għandi żewġ impjiegi part-time li b'mod regolari qed naħdem 30 sija ma' employer 1 u 20 sija oħra ma' employer 2. U qed ngħidhom ħansu lill-bolla tnejn li huma, ħabba li m'hemmx mekkaniżmu fuq is-sijat ma' impjegat ieħor li qed jagħmel xi ħaġa simili forsi full-time u part-time jew dak qed iħallas fuq 40 sija l-bolla, jien qed inħallas fuq 50. Ġifieri l-bolla tiegħi qed tiġi tirriflessa ta' paga potenzjalment iktar mill-bażika normali li kieku ħdimt full-time biss. Ġifieri hemm ħanejdu hekk anomalija fl-ideoloġija u fl-implementazzjoni tagħha li. Imma dawk il-50 sija mhux neċessarjament ikunu jirriflettu iktar minn daw is-26,000. Le, ma jistgħux jirriflettu iktar. F'każ li jirriflettu iktar, l-iktar qed jintilef. L-iktar qed jintilef. Ekku. Met. X'ingondet naħseb li allura tal-part-time għandha naħseb l-aħjar għandha taqa' bħal min ikun eżempju part-time self-employed. Li tħallasa inti l-laj. Imma mbagħad għandek problema li għandek burden kbir fuq l-impjegat. L-impjegat ma jifhimx. Ngħidu kif inhi ġifieri anke fuq ta' data ċentralizzata, jekk naraw kif jaħdmu pajjiżi oħra, jiena llum il-ġurnata sewwa biex jiena nħallas it-taxxa, jiena qed niddeċiedi fuq karta jisem FS4 suppost li nofs l-employers naħseb il-kemm jafu biha. Illi suppost nimliha u niddikjara isma' jiena qtali it-taxxa tiegħi bis-single rate u ma nispjegaw it-taxxa x'inhuma, ma jiena bħala impjegat qed nieħu dik id-deċiżjoni. Issa jekk inti tgħid isma' inti bħala impjegat mur ħallas il-bolla, jien xirrit nagħmel biex ħallas il-bolla. Issa jekk jien naħdem ħafna part-time san m'humiex insurable mhux qed naħdem 8 sigħat, hemmhekk attwalment hemm proviżjoni fil-liġi li jiena qed naqla income u rrid inħallasha. Jekk across the board qed naqbishom, però b'mod normali u tisix ukoll li l-bolla ta' self-employed hija inqas. Mela self-impjegat qed ħallas 10% u 10% l-employer. Self-employed qed iħallas 15%. Ġifieri forsi kultant di ħaġa li tinqala wkoll li jiġi l-employer fuqek isma' trid taqli iktar flus ejja nitfawk self-employed. Dafna fil-minġrat, lu għedi ġiviri. Għaxe, eżatt, nitfok self-employed, ma l-bolla musutħal, fil-sens, inti f'daqqa wahda il-ċek jikbirlek b'10%. Bazzagament, u inti mnalik li għamil bravura. ħafna iktar, għax laqqa 16 ma jgħalek it-taxxa t-teħil inti fil-ħal ta' sena. Ma t-inti t-għotton fuq. Bella xini tajja. Tista ma t-dajx biex tamel punt nistaw għol fil-kazi, nistaw. Naqtawar.
Għalek ma namlu xin il-podcast. Imma fil-fatt hija xi ħaġa interessanti ħafna li dak li jkun mhuwiex konxju ta' dawn l-affarijiet, ġifieri jekk ikun is-sistema ċentralizzata, anka il-fatt ta' min jiddeċidi li jattaxxa, jekk nara pereżempju aħna qed naħdmu bħalissa fuq implementazzjoni tat-taxxa mal-Ingilterra. L-Ingilterra mhux l-impjegat li jiddeċidi x'taxxa jaqtalu, ma l-impjegat jifhem bir-rispett kollu. Meta ma jfhem f'xejn. Jekk hemm sistema ċentralizzata, di tista' tafża lill-employer. Forsi mhux l-ammont eżatt ta' taxxa dik hemm kalkolazzjoni, ma isma' trid tuża din il-metodoloġija biex taħdem din it-taxxa jew din il-bolla. Imma mhux l-impjegat li jafa dik l-informazzjoni mid-data li għandna ċentralizzat nafu da miżewweġ għandu tfal, m'għandux tfal l-iskola. Li minna nista' nikkalkola ngħidu. Dan vera ġbuni l-affarijiet. Case studies jinteressawni ħafna, ovvjament u affarijiet li tista' tosserva. Forsi tirreplika jew tirreplika xi partijiet. X'nistgħu nieħdu mill-mod kif jirreġistraw l-impjegati fl-Ingilterra? Huwa differenti ħafna anke il-mod kif inti tirreġistra bħala employer it-taxxa li ħallast. Malta jekk jiena impjegajt lilek irrid niddikjara kemm ħallast mal-kumpanija kollha mhux lilek speċifikament xahar wara li għaddi, jekk da xahar qed nitkellmu fuq ix-xahar ta' wara. Però l-Ingilterra jiena marbut bil-liġi li nuża sistema teknoloġika li jista' jkun li qed nidħol ġo sajt tal-gvern nimla d-dejta ġifieri, mhux neċessarjament għax imqabda s-sistema tiegħi. Illi jiena f'kull xahar qabel tirċievi l-flus inti bħala impjegat, il-gvern irid tkun jaf inti kemm qbad, kemm tajtlek taxxa, x'benefiċċji ħadd u kollox. Jiġifieri hemmhekk qed punt live dan jaf xi tħallas. Tantu hekk li apparti minn hekk. Jaf xi tħallas mhux xirid jitħallas. Jaf xi tħallas jew suppost tħallas jew iddikjara li ħallas l-employer. Issa attwalment jekk da ma sarx bank transfer u sar cash, il-bambin jaf x'inhu jiġri. Li nafu l-sitwazzjoni qiegħda hawnhekk. Imma li hu pjuttost interessanti wkoll huwa li ma dal-file jew ma da data transfer ħajdulu hekk li jsir lill-gvern għandhom field li fiha tiddikjara ta' dan hu referenza tal-pagament li użajt tal-impjegat mal-bank. Ġifieri jekk għandna potenzjalment problema ta' frodi, dan għandu referenza li jekk imur għand il-bank l-isma' ċekkja li ġon kemm qala hawnhekk għandi dikjarazzjoni ta' daqshekk dax-xahar. U għandi dal-kodu referenza li inti jaqbel miegħu ġifieri mhux qed ngħidlek iċċekkja li ġon, ċekkja li dir-referenza kemm min. Data teknikament baqgħet mod anonimu. Ma dir-referenza kemm tħallas jekk dawn mhux jaqblu għandi. Dik ir-referenza tkun tirrefletti impjegat. Impjegat kemm attwalment irċieva fil-kont tal-bank. Jekk nassumu li d-dettalji l-oħra kollu ma tajbin, il-flus li rċieva l-bank, suppost għandu jaqbel. F'dak il-każ, f'dak il-każ parti miċ-ċentralizzazzjoni tad-data wkoll jiġu l-banek sa ċertu punt, però waqt li qed jiġi salvagwardjat il-GDPR ġifieri jekk qed nuża dir-referenza tkun ħarġet ħa sistema li qed toħroġ il-payroll li hemm mod tekniku kif qed tiġi ġenerata biex niftehmu u d-referenza qed tintuża fit-transfer tal-banku fit-transfer tad-data lill-gvern. Daw bejniethom jistgħu jitqablu mingħajr ma nqablu minnu l-impjegat. Jiġifieri benefiċċju ieħor tal-fatt li kien iċċentralizzaw id-data huwa li jiġi eliminat ħafna mill-frodi. Iwa, potenzjalment, mbagħad ovvjament tara l-mekkaniżmu kif ħadħadmu fir-realtà, ma jekk inti għandek sistema automatizzata li tista' tmur u tiċċekkja isma' dir-referenza għandi dal-pagament sar, ovvjament mhuwiex il-gvern biss, però anke sistemi tal-banek li jridu jiċċaqal u biex dal-affarijiet isiru. U inti x'taħseb jiġifieri mill-esperjenza tiegħek, minn kemm studjajthom daw is-sistemi, taħseb ukoll li kieku inti kollok toħloq din is-sistema. Il-banek ukoll ikunu inklużi fiha? Bil-fors, jekk tara xadu reċentament kif ġara moħed mill-banek lokali bi-charges li żiedu fuq il-business charge għal ħabba l-fraud management li jridu jagħmlu bażikament, hawnhekk aħna qed naraw li isma' hemm bżonn sistemi aħjar għax dawn il-charges mhux għax għandna bżonn iktar nies, dawn il-charges huma affarijiet li aħna njurajnihom għal ħafna snin ma tajniex każhom. Illum għandi problema. Imma il-problema ma kellix foresight biex jinnaħseb dal-affarijiet, ġifieri jekk il-gvern qed jgħidlek isma' inti bħala bank responsabbli illi tara li l-inkam li ġejjin għand il-klijenti tiegħek huwa leġittimu. Il-bank ġejli jien kif nista' niċċekkja li huwa leġittimu jekk iġib li payslip tista' tkun imbabsa. X'garanzija għandi li l-payslip hija tajba? M'għandix garanzija li l-payslip hija tajba. Jiena jekk tajtek payslip
Naħseb għarifu tnejaw li ħarġu il-Photoshop dawru ġiex numri u marru qoddim il-bank, taf tgħidli mal-bank m'għandunax forsi ma kemm qalħu fl-aħħar. Eżempju sempliċi, inti jekk ikollok xi ħadd li jaħdem bis-sales commission, sewwa, il-bank dik jinjora. Jekk inti trid loan mant il-bank u l-bank talbek l-aħħar 3 payslips, jekk jara commission, jekk jara xi ħaġa li mhix il-paga bażika tiegħek, dik mhijiex ikkalkulata biex da joħroġlok il-loan għalfejn, dik jekk għadha m'hemmx sales, inti xeqlajt. Ma daħalx il-flus li qed tgħidlu li qed tagħmel, jekk dak li jkun mar dawwer 4 numri ġab ir-riżultat finali l-istess. U tgħidlu jien nara naqla ħafna bażiku mal-commission €100 biss ta' kellim mhux 100 kelli l-bank. Dik m'għandu l-ebda ma kif jirripeta. Jista' jbiddel il-variables biex jgħid flok pereżempju €2,000 paga u €2,000 commissions jagħmilhom 3,500 paga u 500 ta' kienu commission dawk. Efhem jekk il-payslip jaf kif jew basa jew għaw payslips joħorġu bl-Excel biex tagħmel waħda bħala ma triċerf. Il-bank fejn ħajkun jaf inti x'suppost tip ta' payslip qatt tirċevejt. Huwa riskju li għandu anke l-bank. Jiġifieri l-bank jekk qed titteħ l-option u hopefully jifhem għal fejn irid jinvesti fiha. Da ħajdlek isma' jiena dal-persuna ma rridx nibqa' nieħossib nara dan x'riskju għandha frodi għax il-flus li qed jidħlu għandu nista' awtomatikament nivverifikahom mas-sistema ċentrali tal-gvern li huma legali. Ġifieri il-katina dik tkun l-employer jitfa l-informazzjoni f'din is-sistema ċentrali u mbagħad kulħadd jieħu speċa il-biċċa li għandu bżonn. Li għandu bżonn biex jipproċessa. Ovvjament dak li jkun irid ikun għaref u jagħmel id-disinn tas-sistema biex tipproteġi d-dettalji personali. Il-bank m'għandux għalfejn jgħaddilek minnu jekk għandi referenz ta' pagament biżejjed biex jiena nqabbel m'għandix għalfejn ngħidlu isma' iċċekkja li ġomma li għala. Le relevanti għandek ir-referenza u żalila ovvjament tikkrea pressure ukoll biex employers jużaw sistemi iktar moderni. Għaliex jekk illum ma taw employers li ħalsu bil-cash u bil-check, jekk jiena rrid niċċarġak iktar flus għax irid niċċekkja daw id-dettalji, ovvjament inti tgħidli isma' mela neqleb diġitali u toqgħod tistaqsini iktar mistoqsijiet. Naħseb ħadd ma jieħu gost joqgħod iwieġeb dal-mistoqsijiet u jħalli l-ħin magħhom. Ovvjament hemm ukoll spiża biex inti tagħmel dan l-iżvilupp fl-informatika. Speċa, però dak il-każ naħseb tant ħajsiru iktar effiċjenti li l-gvern naħseb u inċentivat anke li kieku jissussidja dat tip ta' żvilupp. Potenzjalment, ifhem illi inti għandek sistema bankarja lokali li iktar b'saħħitha fuq dal-affarijiet hija xi ħaġa naħseb jiena importanti speċjalment fuq l-esperjenza dal-aħħar snin. Ġifieri orrejt forsi l-grey listing m'għadux hemm imma r-riskju b'xi mod għadu hemm, ġifieri li wieħed jinċentiva naħseb li tagħmel ħafna sens, ovvjament wieħed irid tkun għaqli li jifhem ta' il-potenzjal ta' din x'tista' tagħmel lil pajjiż. Jiġifieri inti tifhem dal-potenzjal u dal-potenzjal trid tbijaw lil diversi nies biex inti fl-aħħar mill-aħħar timplementa. Minn dan kollu jidher li l-iktar intop diffiċli huwa dak li semmejt inti fil-bidu dak li huwa politiku. Però spex ta' u kol inti mitigajt naqra li għadek il-problema, jina għatlek inti l-full-impjiegi għatli ma batem bil-potenzjal ta' upskilling, bil-potenzjal ta' nis li jitxaqal u jkunu produttivi band oħra. Fil-fat, maħħa stess, jek tara forsi press releases reċenti anka mill-Employer Associations, jgħidu l-ek isma l-gvernet jihdilna ħafna nies għalfej għanna dal-barranin kollha f'pajjiżna. Mux għax n-nis qed ikun ximkien għandna domanda tan-nies, ġifieri jekk il-gvern qed jieħu iktar nies u qed ikabbar il-public service. Jekk in-nies lejn fil-public service imorru fil-privat, għandna potenzjalment għalfejn importaw daqshekk nies, ċaħna nimportaw in-nies fir-realtà. Issa forsi min jgħidlek imma l-Malti ma jridux jagħmlu dak it-tip ta' xogħol, imma mhux ix-xogħol kollu ma jridux jagħmlu, ġifieri nistgħu naraw kif din nimmitigaw u nippjanaw għaliex anke fis-sistema edukattiva. Qed tippjana ta' x'tip ta' xogħlijiet għandi bżonnada, ġifieri jekk nippjanaw mill-lum naraw x'għandna bżonnada, ma rridu nippjanaw illum. Għada ma tippjanax għal għada. U jekk nitfgħu ġifieri rasna fir-ramel bħal nam, aħna il-verità li t-teknoloġija tant qiegħda taġġel li ħafna mix-xogħlijiet li speċa aħna għaddejjin minn l-Industrial Revolution times 2 on steroids din id-darba, għax anka ġifieri anka AI fid-dinja kreattiva, affarijiet ta' accountancy, ġifieri tant ħajkun
hemm nies li ħajkollhom ibidlu il-ħiliet tagħhom u jiżviluppawhom biex jimmitigaw dan it-tibdil. Li jekk aħna nagħmlu ta' birruħna li jisma' dil ħaġa mhux qed tiġri għax istamur naħdem mal-gvern. Fem, dak li jkun jekk mhux qed tabskilja bħala persuna, jekk il-kumpanija mhux tikber, ovvjament il-problema qed tikber, il-kumpanija li mhux jinnovaw illum għada ħajkunu estinti. Ġifieri, ovvjament forsi il-gvern ma jiġix estent. Eżatt. U forsi hemmhekk fejn naqgħu lura, ma mbagħad x'ħajkollok ħajkollok disjointment bejn fejn mhix il-privat u fejn mhix il-gvern. U Malta naħdmu ħafna fuq il-foreign direct investment. Fil-fatt, jekk kull ħaġa li tarek, meta qaddis barrani, ma nafx ma nagħmlulux. Jekk ma nagħmlux daw it-tibdil, Malta mhux ħatibqa' interessanti għal dal-pajjiżi. Pereżempju ħanu eżempju riċenti aħna niftħu bħalissa l-Ingilterra semmejt iktar kmieni. Biex ftaħna kumpanija l-Ingilterra. Kemm kienet sempliċi ma temminniex ta' ġifieri. Malta biex niftaħ kumpanija trid l-eluf illum il-ġurnata. Kumpanija l-Ingilterra btaħta b'100 €, kelli kollox magħmul online. Effort free. Mela għalfej wieħed barrani għalfejn hija iktar effiċjenti imma għaliex għandhom sistemi diġitali, forsi Malta bżajna ħafna minn ċerti affarijiet u morna minn estrema li ieħor minn ma niċċekkjaw xejn, niċċekkjaw ħafna illi forsi mhux qed nifhmu ta' fejn qed naġevolaw fejn qed inkunu diffiċli, għal ieħor forsi minnu kbir u qed jara nista' jifranka t-taxxa fil-pajjiż. L-inċentiv hemmi għad, ma min irid jiġi għamillek startup f'dal-pajjiż. L-inċentiv huwa xiex għax kelmu xi ħadd mill-Malta Enterprise ħajġibu hawnhekk jew għax attwalment dara s-sistemi Maltin it-teknoloġija fil-Gvern Malti u jgħid isma' startup hub Malta għandu jkun għax hemmhekk hemm it-teknoloġija. Jekk it-turiżmu forsi kif ħadna daqqa kbira jaf jerġa' jiġri l qudiem mhux qed naraw li jisma' 10, 20, 30 years from now, xinu? Għamilna zmi konna nsemmu l-Blockchain Island. Ma dekx isma biħallum. Bħalom, dejjem konna ħafna feds, imma fil-realtà, xet isir on the ground illi qed jaġevol għal dak li jkun biex iġijaw b'mod teknoloġiku, b'innovazzjoni, biex jkun jista' jintegra il-business tiegħu li probabbli dawn ikunu nies li jkollhom ħanassumi, ma jkollhom iktar foresight ta' teknoloġija fejn żejra, inti tkun tipplagja l-business tiegħek ma' sistema, ma' stat, ma' gvern, amministrazzjoni li jagħmel sens u mbagħad issib li anka biex għandna l-ID card qabbilha mar-reġistru biex tqabbilha mal-vot. Ġifieri anka l-fejn ta' taxxa li jaqla l-gvern, il-gvern ma jkunx jaf it-taxxa u l-vet laħa jaqla qabel mu fl-opinjoni tiegħi tard wisq. Inti fl-ebda. Għaxu il-gvern jagħmel dbassir. Jagħmel dbassir, ma dbassir huwa normali, kulħadd jagħmlu dbassir, jekk għandek kumpanija ħadbassar x'ħadaqla s-sena d-dieħla. Imma jekk jien għandi business u qed nagħmel is-sales illum, meta nkun naf kemm qlajt. Illum. Mhux hekk. Imma l-gvern kif ikun jaf allura 3 xhur wara? Kif għalfej? Għax id-dikjarazzjoni tal-vatt indaħħalha wara li jalaq li quarter u xahar nofs wara. Anka forsi accountants, illum qed isir enfasi speċjalment barra Malta ma rajniex daqshekk għadu, illi wieħed irid joffri servizzi ta' advisory. Dan ifisser li jiena rrid inkun naf illum x'qlajt illum u x'ħataqla għada. Imma biex inkun naf x'qlajt illum irid ikolli t-teknoloġija biex naf x'qlajt illum. Jekk naf x'qlajt illum jien naf kemm għandi nagħti vatt lill-gvern illum. Allora il-gvern kif ma jafx, eżatt, jiena nafu ma jafx. Il-gvern għandu jobbligani biex id-basir ikun jimmaterializza speċa b'mod iktar konkret. Mela, Adel għandek xi data għalina? Iwa, mela, full-time employment as at end July 2022 stood at 253,996 persons, 238,477 employed in Malta and 15,519 employed in Gozo. 8% of full employment is recruited by the private sector, while the remaining 20% are recruited in the public sector. L-imsana di? As at July 2022. Okay, recenti. The total number of... Self-employed ma 11%. Kemm jiġu dawk 20% li jaħdmu mal... Għax fil-kuntest ta' speċa din in-narrativa li l-gvern dejjem qed jieħu iktar impjegati mill-privat, 80-20 tidher pjuttost fair, imma l-istejjer li qed nisma' jiena minn nies li qed ifittxu t-talent fil-privat mhumiex
xhieda mhumiex isibu nies. Inti irrelevanti minn kemm għandek nies tifhem x'tib ta' livell huma x'qed jagħmlu u x'qed ifittxu, ġifieri ġi niltaqa' ma' nies li jaħdmu mal-gvern jgħidlek isma' istra vera nixtieq immur mal-privat, imma jiena x'ħan irriskja ma jistaqlani ħadd. Imma l-gvern ma jistaqlak ħadd, realtà. Inti ħadd titlaq minn xi ħaġa comfortable ta' fejn qiegħed risk free biex tmur li jista' provide x'imkien. U forsi ma wasalx. Bad ma terġax issib postok. Eħle, hija dilemma li ovvjament tifhem dak li jkun, però kif qed tajt inti ġifieri jekk il-gvern mhuwiex se jirrealizza li t-teknoloġija qed toffri ħafna benefiċċji, il-bqija tad-dinja qiegħda timxi lejn dawn it-tip ta' sistemi, il-privat qed jimxi lejn dawn it-tip ta' sistemi u jekk id-dinja tal-privat mhux se ssib sistema statali insomma amministrattiva ma xiex tqabbad ħajkun hemm da disjointment li bdejt issemmi inti l-ewwel. Apart id-disjointment għandu kolli forsi m'għadekx kompetittiv daqs il-barrani. Jekk aħna naqalaw il-flus billi nesportaw jekk huma s-servizzi, jekk jien biex nopera l-kumpanija tiegħi għandi overhead iktar minn kompetitur barrani m'għadniex kompetittiv. Hemm dak ukoll li is-sistemi tal-gvern indirettament qed jaffettwaw il-kompetittività ta' kumpaniji fil-privat. Mistoqsija li kelli wkoll fuq il-bolket tal-overtime. L-overtime. Naf li ġbit hija mistoqsija tajba ħafna. Il-bolla tingħata biss fuq il-paga bażika, ġifieri inti relevanti minn ħedimt overtime. Il-bolla ma żidlekx ma kemm ħataqla pensjoni, ġifieri jekk inti itik xogħol jgħidlek isma' dik kif konna qed ngħidu l-ewwel jekk inti taħseb forsi l-lum il-ġurnata taqlajna mnuħa, taqla 26,000 bl-overtime kollox. Inti tgħid lallu dik 26,000 li semmejna l-ewwel jiena emmijat il-ħaqta. Ġifieri iktar minn hekk mhux ħajjagħmel sens għall-pensjoni, imma fir-realtà inti tħallas fuq il-bażiku. Ġifieri jekk jiena nistruttura lek paga ngħidlek ara. Il-paga bażika tiegħek hija l-minimum wage. Imma fix-xahar jinħantik għandek 10 sigħat fil-ġimgħa overtime li suppost li tintolbok karta x'inti taħdem iktar minn 8. Imbagħad intik bonus fil-ġimgħa ta' 200 euro għax inti ċempel bit-telefon tiegħek personali ħantik tant, għax tal-karozza personali ħantik tant u tellajtlek il-pakkett tal-26. Overtime plus allowances. Plus allowances tellajtlek il-pakkett, però fir-realtà inti għandek minimum wage. Pensjoni tiegħek minimum wage baqgħet. Ġifieri dejjem ħafna nies barra li jgħidlu ma jien fidejjed naqbad sekk, però fir-realtà għandek diskrepanza fuq il-bolla hija biss fuq il-bażiku. Jekk anke nieħu komparattiv ma' xi jiġri barra l-bolla titħallas fuq kollox. Ġekk nieħu l-Ingilterra, il-bolla hija percentaġġ tal-paga tiegħek kollha li ovvjament taqa' l-fini ta' bolla x'jekk jiena tajtek refund ta' xi ħaġa u ktibtilek ġol payslip dika mhijiex bolla. Imma kull tul id-dħul kollu li inti huwa relatat mal-paga u max-xogħol fejn inti qed tagħmel xi ħaġa għalih, dak teħel il-bolla fuq għalfejn jiena fl-aħħar mill-aħħar il-pensjoni intilek bih. Imma forsi hawnhekk qed immur biex qed nistudjaw naqra sistemi li l forsi mhumiex daqshekk ċentrali l-konverzazzjoni, imma barra minn Malta jekk jiena qbist dan il-bracket ta' 26,000. Il-bolla tiegħi ħadd iżgura pensjoni aħjar jew sempliċement għandhom raħati differenti, ġifieri s-sistema hija diżinjata b'mod differenti. U forsi biex ma fixlu xi nies ma ħanibqgħu on topic. Mela, għajr il-bolla il-ħaġa l-oħra li se fuq il-payslip ta' tnaqqis hija t-taxxa li fil-fatt ħafna nies ġili jitfixkluha anke mal-bolla il-bolla x'in it-taxxa. Mela, tispjega li waħda it-taxxa x'inhi, kif tinħadem. Mela, it-taxxa hija bażikament xi ħaġa li l-gvern jieħodlok fuq id-dħul hawnhekk huwa prattikament kollu, ngħid prattikament kollu għaliex hemm xi eċċezzjonijiet żgħar ta' xi ammonti li ma teħilx taxxa fuqhom. Issa nispjegaw anke x'inhuma dawk, però normalment jekk inti għandek paga, il-pakkett kollu normalment huwa taxxabbli. Jiġifieri, jekk jiena nirċievi 100 euro għal allowance jew disturbance allowance jiena għandi jiena jekk iċempilli l-mobile bill u rrid inqum, l-employer jtieni 100 euro. Dik hija
taxxabbli. Jekk l-employer qed iħallas li akkomodazzjoni anke jekk mhux itin il-flus, Sewa. dik hija taxxabbli. Kif tinħadem, dik kif tinħadem, ġifieri jekk jiena nimpjega xi ħadd u tajtu flok tajtu pereżempju 1500 fix-xahar, tajtu 1000 u 500 minnhom tajtu appartament. Dak il-500 li supposta tikopru l-appartament ikun taxxabbli u dik it-taxxa mir tħallasa. Li taħallasa l-impjegat mill-1,000 li għadek qed ittieħ. Ġifieri jekk kienet intik benefiċċju, ġifieri mhuwiex flus, jien naf ħanħallas lek il-gym membership għax inti tħobb il-gym sewwa. Mela dawn huma affarijiet li kumpanija għamluhom, mela inti bħala impjegat illallu l-employer qed iħallas lil gym x'inhu tajjeb dal-employer. Fir-realtà, jekk inti tkun persuna li l-gym ma tużax, imma huwa benefiċċju mill-kumpanija, inti tħallas taxxa fuq xi ħaġa li ma tużax. Sewa. Għawek għandi speċan fetħu jisu bħal ta' The Matrix. F'dak il-każ, dawk il-500 nifhem, speċ ta' għalli jien impjegat, dak suppost tħula, allura fuq dak idħul ħallas it-taxxa. Imma jiena li qed nikri appartament lil xi ħadd. Teknikament, dak, issa speċjalment kif qiegħda l-liġi, issa suppost dak iddikjarajtu. Bħala tħul niddikjaraw. Ovvjament, hawnhekk qiegħda l-biċċa interessanti mela l-appartament huwa tal-kumpanija jew tiegħek personali, jekk huwa tal-kumpanija, il-kumpanija ovvjament għandha ekku huwa qassi li dak teknikament huwa mikri, ovvjament teknikament jekk hemm income kontri dak hemm taxxa li wieħed jeħel, ġifieri jekk il-kumpanija qed tħallas lilek personali tal-li krejt il-post lill-kumpanija biex il-kumpanija provditu lill-impjegat, jew anke jekk ma sarx pagament. Ena ngħidu li dan il-flet tal-kumpanija. Mela, jekk il-kumpanija mhijiex qed tħallas il-kumpanija mhux qed tagħmel attwalment dħul minn dan l-appartament, ħanejdu hekk. Ġifieri hemmhekk wieħed għandu jara l-income tax ta' kif tiġi ddikjarat, ġifieri għandek l-accountant. Ma jużaħ bħala currency f'dak il-każ. Ekku, qed jużaħ bħala currency, ġifieri teknikament u qisu qed jikrieħ. Ġifieri teknikament nimmaġa jien l-accountant sa jien accountant minix, ġifieri hawnhekk mhux ħanieħu responsabilità ta' avviż li ħanajt. Jekk xi accountant hawnhekk jista' hawn xi accountant hawnhekk fih dan l-udjenza tal-podcast le perita mekka. Ma wasalniex, imma fl-opinjoni tiegħi dak huwa taxxabbli. Għax jiena il-kumpanija tiġi qisha qed tikri b'500 dan l-appartament. Ġifieri hemmhekk għandek 15% li huma dju ta' kera fuq proprjetà, ma inti meta għandek kera, għandek reġistru li sa wieħed irid jagħmel meta jikri proprjetà, li jekk għandek rental agreement suppost da ddikjarajtu reġistrajtu. Ok. Mela. Hemm allura minn għandna tal-impjegat. Mela, kwalunkwe ħaġa li tista' tiġi meqjusa bħala dħul hija taxxabbli. Eżatt, l-eċċezzjonijiet forsi nawtlinjahom ħallu ċara mill-ewwel hemm il-famuż car cash allowance, illi din hija ammont jew tip ta' allowance illi jekk l-employer mhux ħallas lek il-fuel tal-karozza u inti tuża l-karozza personali tiegħek, ġifieri bħala employer jien qed noqgħod fuq impjegat biex juża l-karozza tiegħu biex mhux jiġi xogħol jitlaq ta' ġifieri biex joqgħod idur ma' Malta, eżatti. Delivery man jew salesman qed juża l-karozza personali tiegħu biex idur max-xogħol. Jien nista' ntieħ ammont li huwa car cash allowance li mill-ammont kollu nofsu mhuwiex taxxabbli sa massimu ta' 1,170 euro. Ġifieri għandi l-ewwel eżatti 1170 fis-sena taxxa fuqhom ma tinqabadx. Għax da qed jgħidlek dal-1170 kieku jiena kelli nipprovdi karozza jiena kien kost tal-kumpanija sabiex ġabet il-karozza u provdieta lill-impjegat. Edha fin-nofs għax ovvjament kulħadd jaf li mhux probabbli 100% tal-karozza qed tkun hemmhekk, imma ġidda qed jagħmel tajjeb ta' isma' din l-allowance qed nammettu li parti minnha qed toħroġ l-ispejjeż inti personali u ħna qed intuk refund tiegħu. Għax li kieku tkun titqis expense fuq il-ledger tal-kumpanija. Ekku. Ġifieri anke jekk jien pereżempju rrid inħallas lek kuntratt tal-mobile, imma dak qed tużaħ għax-xogħol. Hemmhekk ovvjament tħallsitu l-kumpanija, però jekk inti għandek kontratti jekk personali tal-mobile, imma qed tużaħ għax-xogħol, il-kumpanija sajt isma' jien qed intik refund għax kieku dak il-mobile ħallsitu
il-kumpanija. Tista' tagħmel dat tip ta' affarijiet, imma huwa purament fuq refund. U dak il-refund huwa meqjus dħul? Jew Le, huwa mhux refund? tax-xabli. Mhux tax-xabli. Trid tara li l-employer iddikjara kif suppost. Refunds u l-karkax U allowance. l-karkax allowance li mhumiex tax-xabli. Anything else huwa tax-xabli. Sewa. Issa, f'każ ta' benefiċċji bħal dawk li semmejna, ovvjament inti l-flus tagħhom, il-benefiċċji meta tnejdu tal-appartament, jekk tajtek gym membership, ġiblek li kell uffiċċju, anything dat tip, dak teknikament jiena qed inħallasom flok ħallastom inti. Dak huwa taxxabli issa it-taxxa tiegħu tinqata' bir-rati normali, tiġi kalkolazzjoni, ovvjament jien ma nistax naqta' għalek iktar minn nofs il-paga bħala taxxa. Ġifieri jekk għal-mod tal-kelma ġibna l-appartament, jekk inti għandek l-appartament li l-kera tiegħu tiswa 800 euro, sewwa, u ħana konna qbilna fuq paga ta' mi, ma nistax naqbad untik 200. U aħna erġajda. Għanna appartament li jiswa 800 euro valur fis-suq, sewwa, jiena kont ħantik paga ta' 1000, ma nistax ngħidlek ħantik 200 biss. Għemmek, inżil taħt il-minimum wage, il-paga ma tistax tkun inqas mill-minimum wage. Bħala cash ma nistax inti. Bħala cash ma nistax inti inqas mill-minimum wage. Jekk tajtek iktar tkun over and above, ġifieri mhux ħampatti ta' għax tajtek xi ħaġa u naqqas li mill-minimum wage. Il-minimum wage tajtilek bil-fors. Imma ejn għamlu ma tajtek il-minimum wage. Imma tajtek bil-€2 oħra affarijiet. Mill-minimum wage ma nistax naqtalek iktar minn 400 taxxa. Għax inti ma jibqalek xejn fidejk. F'dak il-każ li jiġri hu dik it-taxxa kollha li inti ma ħallas għax jintajtek l-affarijiet, suppost tiġi ddikjarata mal-income tax, suppost inti tirċievi bomba is-sena ta' wara biex tħallas dik it-taxxa. Qabel ma nkomplu nfakkarkom li wieħed mill-aqwa mod li tistgħu tiżguraw li dan il-podcast ikompli bil-ritmu li għaddej bih huwa billi żuru tagħmlu użu mis-servizzi u l-prodotti tan-nies li jagħtu appoġġ jew l-azzjendi li jagħtu appoġġ il dan il-podcast u dawn huma il-Maypole, il-Hungry Hippie, il-Browns, Derek Meats, Vini e Capricci li dan huwa l-ewwel quarter li qegħdin magħna u man-nies vera tal-ġen, mort nżurhom fawdex u man-nies li għandhom passjoni kbira għall-artijiet kulinarji u vera nirrakkomandhom għax vera huma kuraturi ta' gosti u ħwejjeġ fini ħafna u li by the way mhux li jiswew ħafna. Hemm affarijiet li jiswew ħafna flus, hemm affarijiet li huma vera rħas għall-kwalità li tieħu. Mela, aktar minn hekk grazzi l-Body HR, il-Garmin, il-Kutriko, l-Cabs kif ukoll l-Oxford House. Okay, all right. Iġifieri dija wek ma tagħmilx sens, fis-sens li mhux għax estrema biss, imma mhux aħjar nagħtihom bil-mod milli jiena minn għalija li qed indaħħal. Ekku, ġifieri. Però ma każijiet rari ħafna. Ek suppost, ġifieri sakemm xi kreattiv ma jħorġ b'xi ħaġa normalment il-paga tkun l-ikbar biċċa mill-pakkett. Ġifieri il-bonuses u l-allowances normalment huma l-add-ons biex jgħinu. U hemm każi fejn jagħmlu sens għax jekk jiena rrid xi tip ta' health insurance, pereżempju, employer jafandu bargaining power aħjar milli għandi jiena bħala individu, mela l-insurance jekk ġaba l-employer jaf ġaba brata aħjar. Mela jiena qed nigwadanja għax għandi moħħi mistrieħ li għandi jiena u l-familja inxurjati. U fl-istess ħin jien frankajt milli kieku ħallasta jiena. Hemmhekk fejn il-benefiċċju jibda jagħmel sens. Imma kull mu benefiċċju fir-realtà taxxa fuqu. Mela, issa ħanaddu wkoll għal kif tinħadem it-taxxa, però qabel trid espresso. Jiena nħonaq l-mara. Il-whisky għara xitit, jiena nieħu espresso b'saħħtu għax issa deħlina l-brackets. Ejwa, il-biċċa li jibsa sa. Mela. Ir-rati tat-taxxa sewwa li hemm żewġ elementi għas-somma li huma it-tax classification tiegħek bħala marital status u tax classification tiegħek bħala kemm taqla. Korrett? Ekku, dawk huma il-prinċipali, ġifieri ir-rati l-iktar komuni aħna nafhom bħala single, parent u married, però mhumiex l-uniċi rati tat-taxxa. Dawk huma dawk li jgħidulhom ir-residential rates, hemm l-eċċezzjonijiet tagħhom, ġifieri jekk xi ħadd ikun sportiv, għandu rata mnaqsa ġifieri full-time u part-time sportsman
għandu rata opzjonali, ġifri jista' jmur jew normali jew għal xi ħaġa hekk. Hemm pereżempju l-high income earners, il-barranin għandhom rati tagħhom, però il-Maltin kollha normalment qed jaqgħu fuq dawn it-tlieta u potenzjalment oħra tat-taxxa tal-part-timers u tat-taxxa tal-overtime li nsemmuhom ukoll. Ħanibdew fuq dawn it-tlieta u ngħidu kif wieħed jimxi minn married għal parent għal single u ħanibdihom bir-reverse apposta. Għaliex taħdem qisu by elimination. Mela, l-ewwel wieħed li għandu jara isma' meta tara married rate fir-realtà xi tfisser? Ma tfissirx għax int miżewweġ, imma tfisser fir-realtà jekk intix kważi the sole income earner tal-familja. U tal-familja ġifieri mhux bil-fors miżewweġ, ġifieri jekk inti civil union jew single parent u responsabbli ta' tfal, hemmhekk qed titqies taħt dik il-kategorija. Ġifieri hawnhekk nitkellmu fuq breadwinner ta' household. Breadwinner ta' household huwa l-unika breadwinner ta' household, mhux il-breadwinner il-kbir. Okay. Hemm eċċezzjonijiet żgħar u nikkaverihom ukoll. U breadwinner ta' household fil-każ ta' xi ħadd li huwa poġġut? Mela, jekk huwa poġġut ġifier m'għandux laqqa civil union, hemmhekk qisu mhux miżewġ, jekk jien għandek partner li ma taħdimx, ma m'intix reġistrata li toqgħodu flimkien fis-sens ta' jew civil union jew żwieġ, hemmhekk ma joħodx. Min kelli tkunu toqgħodu fl-istess adressa xi sta' jkunu flatmates daw jaqbdu jagħmlu speċjal alright. Le, hemmhekk ma toħodx, inti tirreġistra mqar civil union, ġifieri hemmhekk huwa post fejn forsi m'intix miżewweġ imma drittijiet tiegħek bħala taxxa bis-civil union iġibhom l-istess bħal ta' wieħed miżewweġ. Ġifieri hemmhekk huwa każ fejn wieħed jista' jikkunsidra ta' jien ma rridx niżewweġ civil union tagħmel lisens b'mod finanzjarju. U m'intix marbut ovvjament kif tagħmel civil union, mbagħad up to you hemmhekk. Mhuwiex żwieġ huwa civil union. Hemmhekk it-taxxa tot ukoll. Dik kienet daħlet ħaġa biex tinnormalizza qabel iż-żwieġ ma sar legali għal koppji tal-istess sess. Dik kien wieħed mill-use cases tagħha. Eżatti. Ġifieri mela jekk jiena xali. Żgur ma tiġ. Ejju. Mela, ġifieri il-married bracket hija għal sole breadwinner fil-każ ta' żwieġ jew civil union. Ekku, u ngħidu sole breadwinner għaliex meta għandek iktar minn breadwinneri wieħed f'din ir-rata tat-taxxa illi jiġri l-income tal-koppja jingħat flimkien. Jiġifieri jekk persuna A taqla 10,000 u persuna B taqla 10,000, hawnhekk qed naraw income ta' 20,000. Allura jista' jkun li t-taxxa tolilek bil-livelli li ma tiġix tagħmellek sens bħala koppja li tuża dik ir-rata. Ħajkollna metti l-intlift. Mela, naqsmuha biċċa, mela. Skużani. Le, mhux problema. Mela, erġa'. Mela, hawnhekk għandna r-rati tat-taxxa biex nagħmluha sempliċi. Mela, jekk qed nara r-rata tal-married, għandi forsi nara t-tieni linja tal-married, qed nitkellem fejn għandi income ta' iktar minn 12,700 euro. Okay. Mela, jekk għandi persuna waħda. Dik il-ċifra li jaqlaw bejnietom it-tnejn? Eżatti. Ġifieri, jekk bejn tnejn minn nies ngħidu koppja jaqlaw 10,000 kull wieħed, jien qiegħed 20,000 eżattament fuq dik il-bracket. Sawa, ġemmet ngħid li jiena qed ninqabad b'taxxa ta' 15%. Ibba f'dak il-każ xed insib li qed fixkil niftit. Il-fatt li hawnhekk mhux qed nitkellmu fuq sole breadwinner, qed nitkellmu fuq two breadwinners. Qed nitkellmu fuq two, ħalli nagħmlu distinzjoni ta' għalfejn hawnhekk tagħmel sens biss meta hija waħda. Mela at that point jiena għandi illi ħaneħlu bil-15%. Jekk nara forsi iktar il-fuq, ġemmek tkellmu fuq 20,000. Fir-realtà jekk l-inkam bejnietom huwa 15,000. Sewa. Sewa għajt fuq il-15% wkoll. Però jekk aħna qlajna bejnietna tnejn 15% kif rajt ir-rata ta' single, l-ewwel 9,000 bħala persuna waħdi ma neħilx taxxa. Okay. Mela kieku kont single u naħdmu tnejn ma tagħmilx sens bi 15,000 li niġi married. Allura huwa l-każ li sole breadwinner ħajjagħmel sens fuq il-married għax qed noddu l-inkam flimkien. Yes. Kif ma bqajniex noddu l-inkam flimkien għax għamilni separat, jekk qed naħdmu tnejn, taxxa ta' single jew ta' parent ħad tagħmel iktar sens.
F'dak il-każ, ġifieri f'dak il-każ mela jekk nisseparawhom u deċidejna li ħan nirreġistraw tnej bħala single. F'dak il-każ u naqraw 10,000 kull wieħed. Sewa, dak il-każ l-ewwel 9,000 mhumiex taxxabbli. Ekku. Zero. U mbagħad jiena huwa taxxabbli l-ewwel 1000 ta' wara 9,000. L-ewwel 1000 il-15% ġifieri nitkellmu fuq 15 euro l-wieħed, 30 euro tondi. Fil-każ li ieħor konna neħlu ħafna iktar taxxa. 150 naħseb jiġu euro. Għandek raġun, 150. Qed nitkellmu fuq ammonti li huwa komparativament żgħir malli kieku kellna l-alternattiva l-oħra. Ftemna. Tajjeb. Alright. Issa, mela aħna ddeċidejna jekk aħniex merid jew le. Ovvjament jekk m'intix miżewweġ sempliċi għax dik tinqabes, jew m'għandekx tfal li huma dipendenti tiegħek. The next step hija tfal. Hemm tfal jew le, u jekk hemm tfal huma tenqas minn 18 sena, jew f'każ li huma tiktar, so huma under 23. Sewa. Għadhom qed jistudjaw l-università, l-MCAST, etc. F'każ li għadhom qed jistudjaw, tista' tuża il-parent rate. Il-parent rate hija simili ta' single just għandha limits ħarir iktar għoljin. Ġifieri, il-gvern qed iżidlek l-inkam li inti tista' taqla qabel tibda tħallas it-taxxa. Ġifieri da qisu tip ta' sussidju għax għandek it-tfal biex niftehmu. Ftemna. U fil-fatt mhix xi qabżan wara ġifieri minn 9,100 li mhumiex taxxabbli fil-każ tal-ġenitur jiġu 10,500. Eżatti, ġifieri mhijiex qabża kbira ma għandek ovvjament differenza. Jekk ovvjament inti ma taqa' mal-ebda waħda minnhom tispiċċa fuq is-single rate. Sewa. Alright, miftemin. U mbagħad għandek il-brackets ta' kemm taqla. Eżattament, ġvinti iktar ma taqla flus, iktar tħallas taxxa s-sistema Maltija bażikament taħdem fuq l-intenzjoni tagħha kienet ħanejdu hekk illi inti tħallas percentaġġ ta' taxxa fuq kull bracket differenti. L-idea kienet li fuq l-ewwel 9,000 era du single rate. Eżatt, ma ħallasx fuq il-next bracket ħallas 15%. Fil-fatt taraw anomalija li hemm żewġ brackets ta' 25, jiġri kif tlajt mill-15 tlajt 25, u bak kif best ammont f'daqqa waħda weħelt 100 euro oħra taxxa. Out of the blue. Fuq rata ta' 25%. Issa niddiskutuha minn hawn ftit ieħor. Kif nilħaq is-60,000 hemmhekk biżna fuq it-35. Issa tgħidli ma l-anomalija minn fejn ġejja. Din l-anomalija saret meta snin ilu imbidlet il-liġi mill-gvern ilu daqsxejn issa li beda jagħmel riduzzjoni fir-rati tat-taxxa jew ċaqlaq il-brackets ħanejdu hekk għax qabel inti kont tibda tħel bit-35% fejn illum hemm it-tieni rata ta' 25. Sewa. Ġifieri minn 19 il fuq inti kont tħallas bit-35. 19,500. Eżattament, ġifieri inti kont inqabad bir-rata l-għolja. Issa dik kienet sar proċess fej fuq ammont minn għalija ta' 3 jew 4 snin ġi stegerjatum naqqas minn 35 inżilna 32, nżilna 27 sakemm wasalna 25. X'imkien fil-proċess nemmen jien li sar żball. Fil-fatt kien hemm artiklu fi frar li ħarġu il-level li għamlu fast fuqha, però din hija xi ħaġa li fir-realtà ilha. Jiġifieri jekk xi ħadd jgħid li dan kien żball, ma nistax nifhem kif. Ma snin kollu ħadd manduna li kien hemm żball. Ġvida x'imkien fil-matematika x'ħadd l-artiklu għada taxpayers may have been overcharged by up to 500 euros on their income tax since 2016. Għax dik kienet l-aħħar naħseb change biex inżilna għat 25. Minn dak iż-żmien law, il-liġi mhix qiegħda miktuba ta' l-ewwel tant tħallas xejn, it-tieni tant tħallas 15. Mux għadda maħdum eżatti fuq it-tejbil li għadna kif rajna. Allora, jekk anke l-intenzjoni kienet li tħallas tant fuq kull level, jekk din inkitbet mod ħażin, ovvjament dak li kum mexa mal-liġi. U baqgħet tirrepeti. Ġifieri jekk inti kellek diskrepanza ta' 100 euro fuq dak is-snin kollha, ovvjament daw jitilgħu. Hemm xi rikors għalija di? Sissa le liġi għadha tgħid li inti attwalment għandek ħalles dik id-differenza. Ġifieri jekk inti taqla 19,500 dis-sena, issa dis-sena forsi l-kola żdiedet b'naqri iktar milli tiżdied is-soltu, però jekk xi ħadd qabes ejn nagħmlu mod m'għandekx il-kola ma employer ġew u tak żieda ta' 1 euro biex noħodha f'każ estrem, dik il-1 euro tafatek lura 99. Mhux hekk?
Mela, l-istess speċa varjetà ta' mistoqsijiet, daw il-sistemi ta' taxxi li qed nitħattu dwarhom huma wkoll applikabbli għal EU, Third Country Nationals. Jekk inti residentu taħdem Malta dawn huma applikabbli, hemm rati oħra jgħidulhom ta' non-resident rates. Ġifieri jekk xi ħadd ġie Malta mhux resident, meta ngħidu Third Country National, da ġab residence card. Għax bil-fors li t-permess biex jaħdem pajjiżna. Imma jekk ġie xi ħadd potenzjalment mill-Unjoni Ewropea u għamelaw xarejn u ma reġistrax ruħu bħala residenti, dan teknikament l-income tiegħu ma nużawx dawn it-tables, hemm table oħra jisema non-resident rates, illi din ir-rata tagħha titla ma' 35% f'kemm li ngħidlek, jiġifieri bi ftit mijiet u ftit eluf dajri tibda jħallas bit-35%. Ġifiri, hija xaġa li mhux ħafna nies jafu biha. U hija speċta xi xorta ta' inċentiv biex dak li jkun jirreġistra ħalli l-affarijiet ikunu naqra iktar organizzabbli. Waħda minnhom hija dik, l-oħra hija li dan attwalment mhux qed jippjana li joqgħod pajjiżna somrata apposta li jekk jien nagħmlu mod. Għandek attur jew xi ħadd li ġie Malta għala il-flus waqt li qiegħed Malta imma ġi għal-ġimgħa. Dak l-inkam huwa taxxa bl-brata iktar għolja. Okay. Issa ovvjament naf li jsiru l-eċċezzjonijiet, imma normalment l-idea qiegħda li isma' meta xi ħadd ġej u mhux ħajamel f'pajjiżna iktar minn 6 xhur, dak l-inkam tiegħu taxxa bl-brata iktar għolja. Ovvjament imbagħad għandek id-double taxation agreements biex da ma jħallasx it-taxxa fuq dak l-inkam f'pajjiżu, eċetera, eċetera. Imma inti tola wkoll b'dak il-mod għax is-sistema qed tara li inti mhux ħaddum f'pajjiżna. Għax inti bl-istess raġunament fuq il-rati normali, jekk l-ewwel 9,000 mhux taxxabli. Inti ġejt f'pajjiżna mill-ċar u qlajt 8,000 huwa fair ma' kulħadd iktar li inti ma ħallas taxxa. Meta inti dawk lajthom f'xahar. Jista' lajthom f'jumej. Ġifieri, dik qis qed tipprova tikkumpensa għal dak il-mekkaniżmu sa ġieli jinqabdu ċertu employers illi ma jkunux jafu bija jiġi impjegat jagħmel xahar ħalsuh u d-Dipartiment tat-Taxxa ma jsibx lill-impjegat fuq l-employer u isma' dan ħallas 100 euro taxxa jekk għala daqshekk qatt ma kien residenti f'pajjiżna. Dak il-post ħallas daqshekk. Inti taf id-differenza x'inti bħal employer, inti issa ma sax insib il-persuna tinsib lilek. Taf xi jgħaddi li minn moħħi speċta meta tajdi daw l-affarijiet il-parti taw, meta tiftakar li l-iskola ma tippreparak xejn għaliha. U la tippreparak bħala impjegat u waqqas bħala intraprenditur, għax jiena perswas li ħajkun hemm min wara l-bank tal-iskola li t-tir tiegħu mhux li jkun impjegat imma li ħaddem u hekk. Biex u hija sistema komplikata ħafna ġifieri jiena biex insommiha bħalissa Le, fil-fatt anke qabel dal-podcast kont qed nerġa' ndur il-liġijiet u ngħid illallu diħarbitli. Ma nafux kollha ċerti affarijiet ma nix bżonnhom kuljum għax-xogħol għax inti s-sistema tagħmilha u toħodlok sib ħanejdlek is-sistema. Jekk inti għandek ħantik xaġa li jatrika ħafna, ġifieri qed nitkellmu fuq payroll, pagi u HR. Pereżempju fejn jidħol il-payroll u min jieħu ssieb dat-tip ta' sistemi Malta m'hawnx kwalifika liha. Sejda again? Mela, il-payroll hija xi ħaġa li hija pjuttost speċifika, ġifieri qed insemmi ħafna liġijiet differenti. Attualment Malta m'hawn ħadd jew m'hawn l-ebda kwalifika uffiċjali illi tikkwalifika l xi ħadd biex jibda jaħdem fil-payroll. Tgħidli ma mhux accountant eżatt. Imma jekk tara Chartered Institute of Accountants, payroll ma jistudjawx. Mhuwiex fl-iskop tal-li tkun accountant jagħmel l-accountancy. Payroll hija xi ħaġa oħra. L-accountant jaf jagħmellek il-payroll biex jaqdik. Bir-rispett kollu hemm minnhom li attwalment jifmu u jafu x'huma ma jagħmlu, ma jfissirx li għax għandek accountant, l-accountant huwa kwalifikat. Ġifieri il-payroll huwa lakuna għalih illi fil-fatt meta nitkellmu ma' kumpaniji li huma daqs iktar kbar. Aħna fl-ispazju hemm nies differenti, għandek l-employer iż-żgħir illi kultant jiżattat jew jipprova jifhem u jagħmel l-affarijiet hu. Ġieli qed jafdaħħa mal-accountant li qed jgħinu. Umbat kumpaniji kbar għandhom it-timijiet li huma in-house. Imma dak insibu li Malta m'hawnx hawn min jispeċifika fil-payroll, però mhux neċessarjament b'kwalifikazzjoni speċifika għal fejn għax inti għandek
daqqa jaqqa taħt il-finance, għax il-finance jaf x'inhu jagħmel in-numru ma jafdaħhomx għand ħadd ieħor. Meta tal-finance il-payroll jara ħdejjed. Il-payroll jagħtih lil tal-HR. Li tal-HR, ovvjament jaf l-affarijiet tal-HR u qed jaħdem il-pagi, ma jfissirx illi huwa mħarreġ daw il-liġijiet kollha u ovvjament hemm courses individwali li wieħed jista' jieħu sabiex jitgħallem iktar, però mhux bħal meta tajt xi ħadd kwalifika ta' accountant jew xi ħadd ġab degree f'xi ħaġa. Hemm korsijiet individwali li ġast ituk il-biċċiet u l-informazzjoni biex inti taħdem. Ġiri kontemplajt x'għandu bżonn isir fl-iskejjel biex nibdew għal-inqas meta noħorġu mill-iskola jkollna naqata pedament, jiena meta niftakar meta bdejt jiena kważi minn dejjem kont self-employed l-ewwel. Spex ta' mbagħad f'daqqa waħda tintebaħ mint minn għalik li sejjer tajjeb u mbagħad f'daqqa waħda tirċievi kont minn għand din naf tal-vat għandna da jaqsmek. Kollha sorpriżi fir-realtà. Da jitħallas, da wkoll m'għandix flus. Okay. Mhux sorpriża sabiħ ovvjament, imma Le, niftakar l-ewwel darba li ċempilli l-accountant għalli issa dan di għand accountant men ta' zokkor, għalli John poġġi bil-qiegħda. Poġġi bil-qiegħda. Kien jafu kemm kelli flus, kien kollox kien jaf minn għalli jiena għalli għandna 4,000 hemmhekk fil-kont minn għalli sejjer tajjeb. Għalli poġġi bil-qiegħda. Tlu għalfejt, le, ħjert poġġi. Somma, mbagħad skoprejt li kelli nagħti xi 3 darbiet iktar milli kelli flus fil-kont. Sorta ta' affarijiet li jiġu ġifieri tara mill-lat edukazzjoni fl-ebda post fl-edukazzjoni tagħna ma nedukaw il xi ħadd xi tfisser li tkun impjegat jew li tkun employer għax inti fuq iż-żewġ naħat għandek drittijiet u dmirijiet. Ġifieri employer meta jsir employer one m'għandek l-ebda tip ta' kors minn fejn inti tajt kif ħanitgħallem xirrid nagħmel mal-impjegati tiegħi. Fil-fatt naraw ħafna każijiet fejn wieħed jagħmel dak li kienu jagħmlu miegħu employers oħra. Jekk l-employer ta' qablek ma kienx itik is-sick leave mhux kif suppost, inti problet tagħmel bħalu għax dik hija regola li taf inti. M'hemm l-ebda informazzjoni, ġifieri jiena li hemm nuqqas minn żewġ naħat għandek il-lat huwa l-edukazzjoni formali uffiċjali, ġifieri Form 5 jekk dak li jkun mhux ħajkompli skola wasal biex jaħdem xi ħaġa imqar fuq id-drittijiet tiegħu għandna ngħidulu. Jekk kompla jistudja, ovvjament mhux neċessarjament qed nippretendu illi ħajibqa' jsir l-edukazzjoni along the way, però laqqas hemm imkien any additional information u mbagħad għandna problem oħra fejn jidħlu il-barranin. Barrani ġej Malta, min qed jedukah? Min qed jedukah, Madonna biex ma nafux aħna. Ara x'minefield tidħol fiha. Jiena kelli l-fortuna li naħdem barra minn Malta għal żmien twil, u kolli hija naqra komplessa, u kolli hija naqra intimidanti kon naħdem Londra. U kolli hija naqra intimidanti spiex ta' tmur minn dipartiment għal ieħor u hekk. Ma nafx, min jaf jekk tiġi meta tiġi Malta, ma dak kont self-employed l-ewwel darba jiena. Ma dak il-miġnun te. Miġnun in the nicest possible sense of the he's dangerous. X'konnet ngħidu? Le, ġiri kif qed tajt inti li speċa jkollok f'daqqa waħda inti qiegħed ġod dan it-territorju ġdid u trid tinnaviga din il-komplessità kollha meta huwa ċart li qas iċ-ċittadini tal-post b'huma eżatt ċerti dis-sistema kif taħdem. Ekku, inti anke mis-sistema edukattiva aħna mdorrin at least sa ċertu livell li hu spoon-fed. Jekk tmur ċertu anka edukazzjoni post-sekondarja ngħinuk biex tasal. Mela inti f'impjeg jiena bħala employer m'għadniex l-edukatur, I mean employer jeduka xortax, jekk ma jedukax, mhux ħajsir ix-xogħol. Imma fl-impunt ir-relazzjoni qed tinbidel ta' jien qed nieħu valur lura mant l-impjegata. Student għadu qed jixrob. Employer irid il-valur lura, ġifieri qed jagħmel trade. Jiena qed intik il-flus biex nieħu xi ħaġa lura. Jekk kien qed nagħmel kollox jiena fejn hemm dak il-gap, mbagħad għandek il-gap ta' x'inhuma drittijiet tiegħek bħala impjegat. Forsi xaħat jgħidlek, kull impjegat intitolat għalli fuq sick leave. Imma kif fattaw kome? Bl-istess raġunament għandek il-festi pubbliċi. Enetlu għal dil-kif u x'fattaw kome, ebda bis-sick leave. L-bira inti b'dorejtni dik iċ-ċart u dom tinnoħok rasi biex ta'
Għalmenu fil-kuntest ta' razzjonal ta' John Mallija ma tagħmilx sens. Is-sick leave hemm speċa veri, l-għolet ma konx naf li mhux kull settur għandu l-istess sick leave. Eżatti for. Min kien jaf li kull settur għandu sick leave differenti? Kellek idea? Bu ħabba? Ħabba Keith tiegħi? Keith il-King, all right. Kien insomma anti għal ħares ma jax sejsun. All right, mela. Speċa spiega ħina naqra di. Mela, Malta l-liġet li tal-impjeg għanda setta dak ngħidulhom wage regulation orders. Fil-qasir nafuhom bħala WROs. Illi dawn jiddefinixxu ta' kif l-impjeg jaħdem f'ċertu setturi. Issa, fost il-ħafna affarijiet li da jirregola jinkludi il-minimum wage, jinkludi s-sick leave u jinkludi l-ħinijiet ta' xogħol. Ġifieri dawk ukoll huma regolati. Però daw ovvjament qed ivarjaw skont l-industrija. Però kif qed inti wieħed forsi jaħseb iwa ma hotel bej sajf u xitwa, differenza għandu ma is-sick leave fejn daħal. Ma jekk taqra daw il-regulations kollha li hemm il-fuq minn 30 minnhom, tinduna li hemm varjazzjoni u hemm liġi illi tikkaverja min ma jidħolx f'waħda minn dawn il-pakketti. Ħanibdew mill-minimu li tgħidlek il-liġi. Il-minimu li tgħidlek il-liġi li wieħed intitolat għal ġimagħtejn sick leave. Ġimagħtejn sick leave jekk wieħed jaħdem mit-tnejn sal-ġimgħa biex nżommuha sempliċi, mela dan għandu 10 ijiem. M'għandux dawk li aħna ngħidulhom half pay. Għax hawn min għandu l-half pay ma' persuna normali half pay ma jinsistix. Imbagħad għandek industriji li għandhom ammonti differenti. Mhux talli l-ammonti huma differenti, ta' meta wieħed jikkwalifika għas-sick leave huwa wkoll differenti. Dan huwa hekk huwa l-ewwel misteru tal-fidi. Iva, per eżempju, nieħdu wieħed mill-eżempji, per eżempju ħanaqbdu tal-construction l-ewwel għax dak huwa l-ewwel wieħed li jibda bid-delay. Ħanejdulu hekk. Meta tara il-wage regulation order tal-kostruzzjoni, dan jgħidlek il-nisma impjegat ma jibdix bid-dritt tas-sick leave mill-ewwel ġurnata. Impjegat normali, beda jaħdem illum u marat għada intitolat prorata minn meta beda sal-aħħar tas-sena. Ġrijek beda f'nofs is-sena minn 10 ijiem għandu 5. U dal-5 se tieħodhom f'daqqa. Imma minnu fil-construction irid jgħaddi perjodu ta' żmien. U kemm intitolat huwa wkoll differenti. Ma tella waħda tal-construction. Il-periodu tal-construction niftakara kienet 15, mela kien hemm sena, jekk mhux sejjer żball, u 15 days li kemm huwa intitolat. Da jrid jgħaddi sena. Jekk taraw fl-emails li battilkom jgħid hemm ukoll. Biex forsi għal min ma fehmx. Ġifieri inti qed tkun taħdem fuq sitta kostruzzjoni għandek 15 il-ġurnata fis-sena sick leave. Li wkoll meta tarahom fil-klassifika ta' speċa il-volum u ma ximkien fin-nofs meta nafu li fuq is-sitti ta' kostruzzjoni l-iktar li mhux ma jiġu ma jifilħux nies li mutu n-nies. Sewa, tirċi 80% tal-imwiet fuq il-post ta' xogħol fuq is-sitti ta' kostruzzjoni. U mhux tal-li hekk, tal-li biex tkun tista' tibda tieħdu da' sick leave trid l-ewwel taħdem sena. B'differenza għal pereżempju il-professjonisti. Eżatt, ġewnek qed naraw li trid 1 year of continuous service, u mbagħad jgħidlek hemm xi klawża oħra jgħid isma' jgħidawqa finqas minn 30 ġurnata u reġa' kompla ħanoddulu bħala sħiħa. Imma fejn jidħol professjonisti li hawnhekk normalment qed nitkellmu avukati u accountants u tobba, mhux tobba issa il-professjonisti l-accountants u l-avukati, hawnhekk qed ngħidu li dawn huma intitolati għal 20 ġurnata sħaħ pratikament mill-bidu tal-impjeg. Praġi qed nieħdu sena sħiħ għandhom mill-ewwel 20 u għandhom 20 oħra bil-half pay. Fejn impjegat normali għandu biss 10. Ovvjament invested interest għax min jiktibhom dawn l-istrateġijiet. Ir-raġunament wara ħina neċessarjament ma nafux, però inħallu għal wieħed biex jaħseb forsi għalfejn. Ovvjament imbagħad hemm industri oħrajn fej forsi tagħmel iktar sens. Jekk għandek xi ħadd jaħdem fil-healthcare
Il-frontliners immaġna u fil-fat għandhom, l-iktar li iktar. għandhom il-frontliners biex nkunu fair jidher il-frontliners għandhom xi 30 ġurnata. Ekku, u għandhom ukoll l-ekwivalenti fil-half pager. Daw qed nifmu li nekkaw bżonn illi dawn potenzjalment ħajmerdu iktar minn ħaddieħor. Ġifieri, u hija dinamika interessanti li tara isma' bejn industrija u oħra kif inbidlu wieħed irid jaħseb meta saru daw il-liġijiet li ovvjament issa ilhom Meta saru dal-liġijiet? Jekk ma se jiżbal jew fit-tmenijiet anke qabel, ġifieri għandna biċċiet minnhom li qed jirreferenzjaw affarijiet li neċessarjament ma jagħmlux sens. Ovvjament hemm liġijiet oħra li forsi rripeljaw biċċiet minnhom, ġifieri li jgħidlek isma' avol jekk taqra da kollu, jekk hemm liġi iktar ġdida dik tieħu over. Hemm instances fejn inti taqra tgħid hekk. Mbagħad tmur issib biċċa liġi oħra u tgħid le mhux hekk imma hekk għax tikkorreġiha. Eżattament. Imma in general dawn qishom il-linji gwida ħanejdu hekk tagħha. Pereżempju. 77 qed tajt li għadel l-Hospitals and Clinic Wages Council Wage Regulation Order fis-77. But ovvjament hemm xi amendments li saru l-qoddim. Pereżempju sa 2019 kien hemm xi amendi. U kull sena daw jiġu emendati bir-rati tal-minimum wage. Ġifieri kull sena l-ammont jinbidel biex jirrifletti il-minimum wages suppost issa ta' 2023, eżatt, iż-żidiet. Ġifieri jekk iċċaqlaq xi ħaġa daw jiġu riflessi. Però il-liġi per se mhux qed tinbidel ġastu mal-ammonti li qed jinbidlu. Pereżempju. Il-framework ma jinbidilx huma dan numri biss, okay. Eżattament. Pereżempju anke rajna ir-restaurants. Ir-restaurants għandhom 15 il-ġurnata full-time u 30 bil-half pay. Ovvjament, part-timer dejjem qed jieħu prorata tagħha. Il-prorata tagħha normalment inħadem fuq 13 weeks ta' qabel. Ok, ġviri dak huwa ovvjament l-obbligu ta' min jimpjega li jipprovdilek is-sick leave. Ekku. Però l-obbligu tal-impjegat meta jkun marit x'irid jagħmel? Mela, l-impjegat meta jkun marit l-ħaġa irid jafża lill-employer. Ġieli jkollok min qas jitfaċċa u l-employer ma jafx. L-employer jista' jitlob ċertifikat anke jekk ikun ġurnata. U l-employer jista' wkoll jibatlek tabib. Ġifieri inti bħala impjegat trid tafża li ma tiflaħx u meta tafża ma telgħax ma jfissirx li inti tista' tiddur tiġrew Malta kollha jekk l-employer batlek tabib u ma sabekx m'intix id-dar, ovvjament wieħed isaqsi jekk wieħed kienx ma jiflaħx. Imma il-liġi f'dak ir-rigward, ovvjament jiena jistgħu jibdew faqsu l-suspetti jekk nibgħat it-tabib id-dar tal-impjegat u ma jsibux hemm. Però il-liġi f'xi tajt biex ta' hawnhekk f'dan il-punt. X'nista' nagħmel jiena bħala employer? Ifhem inti bħala employer jekk qed tara abbuż u qed tibgħat tabib u mhux isib l-impjegat hemmhekk ovvjament hemm mistoqsijiet, l-impjegat teknikament huwa intitolat li joħroġ mid-dar biex imur ovvjament għand tabib ma mhux biex joqgħod idur. Ġifieri mbagħad tittara isma' inti x'passi jekk hemm bżonn passi dixxiplinarji daw x'għandhom ikunu. Inti bħala employer Malta ma tistax taqbad u tkeċċi persuna overnight. Ġifieri wkoll għandek dak, ġifieri mhux qomt filgħodu miegħek mhux sejjer tajjeb u l-barra, sakemm ovvjament inti m'għandekx probation, però jekk m'hemmx probation wieħed irid jagħti ammont ta' warnings, ġifieri ovvjament wieħed qed ikun kawt ta' kif jaġixxi hemm ukoll id-DIR li normalment jgħinu jidħol f'da tip ta' sitwazzjonijiet, ġifieri dan huwa Department of Industrial and Employment Relations, illi da ikun pereżempju jekk inti ħriġt payslip li ma tagħmilx sens, jew ktib ċaġla kemm l-impjegat u kemm l-employer jista' jmur hemmhekk u mbagħad hemm tista' titla' tribunal, ovvjament, jekk hemm problema ta' xi ħadd ġim keċċi u mhux suppost ġim kexxi, tista' titla' tribunal. Fuq payslip ma tagħmel sens, qed niftakar, aħna konna ftemna li ħatamru email fejn dak li jkun jista' jibgħatilkom il-payslip biex jekk għandux mistoqsijiet dwar tista' tgħinu. Eżattament, so għamilna email għal. Għamiltuh? Iva. U l-email huwa? Jien kellhom jikkonformu ma' tim tiegħek, però qed nassumu li huwa jmpodcast@badi.hr biex ħaġa speċifika għal min qed isegwi l-podcast ta' Ġol Mallija biex dan jista' juża dan l-email biex jibgħatilna l-informazzjoni, ovvjament l-informazzjoni hija sensittiva ġifieri jekk wieħed irid ineħħi dettalji personali. Jista' però aħna dak l-informazzjoni ħanużawha biss biex
nejnu. Biex tedukaw dak li jkun Eżattament. jorjentaru hu naqra iktar fuq il-pace. Ġifieri jekk għandkom xi mistoqsijiet dwar il-pace li btagħkom, affarijiet li mhux qed tifhmu forsi qed taraw tisma'na nitkellmu tajt imma jiena di m'għandix fuq il-pace li jew di mhux ċara jew di mhux nifhemha. F'dak il-każ ħanerġa' ngħidu l-email huwa jmpodcast@buddy.hr. Ibgħatu email dak l-email ħejja sar għandek. Iva, jesal għandu għant tim tagħna ġvi ħana nistgħu naraw eżatti intom x'qed tistaqsu kif nistgħu ngħinukom ħaġġukom lura. F'każ illi hija xi ħaġa li għandkom li hemm bżonn tiskala l-parir legali, ovvjament ħanejdulkom isma' dan li naħsbu aħna mbagħad morru kellmu professjonist li jista' jgħinek iktar minn hekk. Alright, għal minn forsi ma qabax l-email ħanitfaħu kol fid-deskrizzjoni u speċa grazzi speċa ħajtukom ukoll din il-faċilità. Mela, is-sick leave, ġifieri l-obbligu tal-employer huwa li jtik is-sick leave skont speċa direttivi settorjali li inti tkun qed taħdem fih. Imma mbagħad inti minn naħa tiegħek bħala impjegat trid jew tkun id-dar meta jiġi it-tabib. Jew nkella tieħu dak iċ-ċertifikat il-blu. Eżatt, inti meta taqbes 3 ijiem dejjem marbut bil-forsi tagħti ċ-ċertifikat il-blu. Dak iċ-ċertifikat il-blu wkoll marbut ma' benefiċċju soċjali. Di xi ħaġa li wkoll ħafna nies speċjalment iż-żgħażagħ mhux neċessarjament ikunu jafu biha. Mela kellna min anke impjegati magħna li isma' għandi ċ-ċertifikat il-blu. Ma iċ-ċertifikat attwalment fih ġis 2 paġni. U nispjegaw x'fihom iż-2 paġni. Paġna waħda li hija l-ewwel waħda fuq jkollok miktub ir-raġuni għalfejn inti ma tiflaħx. Ok. U fuq in-naħa ta' wara tagħha għandek fejn timla id-dettalji tal-bank. Dik il-karta jekk inti marit iktar minn 3 ijiem, ir-raba' ġurnata, trid tibata lid-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali għalfejn għax magħha hemm marbut benefiċċju. Jekk inti marit iktar minn 3 ijiem hemm benefiċċju tal-mart li inti tirċievi. U dal-benefiċċju jvarja jekk intix merid head of household kif konna nitkellmu l-ewwel jew inti single jew parent. Il-parent ma tidħolx, jew inti head of household jew inti single. Hemm żewġ rati. Waħda hija ta' madwar 20 u l-oħra hija ta' madwar 15. Ġifieri. Imma għalfej dak il-benefiċċju li qed titħadda dwaru inti issa speċa li huwa korrelat ma' din it-tieni parti ta' dik l-islib. Dak x'inhu l-employer mhux hu ħajħallasulek suppost issa kif. Biċċa mela l-ewwel 3 ijiem qed nassumu li inti intitolat għas-sick leave għax baqalek, sewwa, mela ngħidu ħadna l-eżempju tal-10 ijiem biex nagħmluha sempliċi, mela l-ewwel 3 ijiem l-employer irid iħallsek in full, qisek ħdimthom daw l-ewwel 3 ijiem. U dak ħallashom kollha l-employer. Kollha l-employer. Mir-raba' ġurnata, l-employer irid iħallsek il-paga kollha tal-ġurnata imma mnaqqas il-benefiċċju. Għalfejn il-gvern qed jagħmel tajjeb għax inti ovvjament qed tħallas il-bolla. Li ħajtik benefiċċju tal-li inti ma tiflaħx u dak il-benefiċċju tal-mart l-employer mhux qed iħallsu inkella inti tiġi titħallas dik il-biċċa doppja biex ngħidu hekk. U kemm hu d-daqs tal-benefiċċju? Il-benefiċċju huwa ta' 14 xi ħaġa jekk iridu anke jtellgħu. U mhux b'xi mod marbut ma' kemm taqla. Le, m'għandu xejn standard. Huwa standard, hemm żewġ rati għandek is-single u għandek il-merit, għandek il-benefit rates. Side note żgħira, dal-istess rati ta' benefiċċju ħajintuża mal-parental leave li ħareġ ġdid u mal-istess rati eżatti. Komplu fuq is-sick leave mar-raba' ġurnata l-employer beda inaqqaslek dal-ammont mill-paga li qed titik għal kull ġurnata li inti ma tiflaħx u kellek taħdem. Kif inti spiċċawlek il-ġranet tal-full time mela jekk inti kont ma tiflaħx għal 11 il-ġurnata, 11 il-ġurnata tax-xogħol qed ngħidu, mhux 11 il-ġurnata konsekuttiva, mela l-ewwel 3 ijiem ħallastek sħaħ. Is-7 ijiem l-oħra ħallastek bil-biċċa nieqsa biex niftehmu, il-11 il-ġurnata spiċċalek mela ma nħallsek xejn iktar. Issa, però għavolina ma nix inħallsek, il-gvern għadu qed itik il-benefiċċju tal-mart. Li huwa din il-biċċa. Dik il-biċċa żgħira. Ġifieri ovvjament għandek paga kbira hemmhekk għandek gap daqsxejn mdaqqas. Ovvjament jekk inti f'industri oħra li għandhom il-half pay. Taqqa bil-half pay? Taqqa bil-half pay. Issa meta taqqa bil-half pay jekk hemm il-benefiċċju, inti
qed inaqqaslek nofs il-benefiċċju wkoll il-half paid. Iva, ma ovvjament jekk inti kellek gap fis-sick leave, mela kont ma tiflaħx għal-ġimgħa. U mbagħad erġajt ma tħalt għal-jumejn u rġajt ħriġ ma tiflaħx. Hemmhekk kellek gap, it-3 ijiem jerġgħu jibdew jgħoddu. Għandek l-ewwel 3 ijiem erġajna full, jekk kellek il-full, jekk kienu spiċċaw qiegħed bil-ħaf, għandek il-ħaf imma il-ħaf sħiħ, mhux il-ħaf bil-biċċa nieqsa, imbagħad erġajna naqqasna l-biċċa sakemm spiċċa kollox u ma ħadd xejn. Għad, kien hemm xi mistoqsijiet ta' TikTok dwar is-sick leave fil-ħaq tal-aħħom waħda, però għandi mistoqsija oħra sakemm naslu għalik li hija is-sick leave għas self-employed. Jew hija misnomer dik. Mela, huwa mhuwiex mela sick leave per se għal self-employed l-għandu leave, għandu sick leave, irid jaħseb u jibbaġġitja għalihom hu. Però jekk huwa ma jiflaħx, ħabba li hu mhux jaqla paga, normalment ovvjament l-inkam dak il-ġimgħa m'għandux, so ġieli eżentu ruhom mill-bolla u qed jieħu benefiċċju. Inti jekk għandek anke kienu impjegat, jekk għandek impjegat li waqalek fuq l-unpaid sick leave, jekk inti dik il-ġimgħa ma tħallasx, ma tistax tħallas bolla fuqha. Ġifieri inti dik il-ġimgħa bolla tkun eżenti għax inti ma tiflaħx. Self-employed jekk ikun ġimgħa ma jiflaħx, jekk idaqqal il-karti, dik il-ġimgħa jista' jgħid jiena dik il-ġimgħa bolla nista' niġi eżenti. Ovvjament għandek il-potenzjal, eżatt il-potenzjal li jista' jkun affettwajt il-pensjoni ġifieri hemmhekk some people act with caution. Ħalsu xorta. Ħallasa xorta, ġifieri hemmhekk. Ġifieri għandek il-mistoqsija li tiddixxerni tal-bolla. Però mbagħad għandek il-mistoqsija l-oħra li hija il-gvern itik xi tip ta' benefiċċju meta tkun ma tiflaħx. L-istess benefiċċju. Li huwa dal-14 li huwa l-benefiċċju tal-Mart. Ekku. Imma l-ewwel 3 ijiem hemmhekk huma fuqek. Ġifieri inti timrat ġurnata u ma tiflaħx ġurnata. Mela hemmhekk kellek tibbaġġita li ġint biex ħadd il-benefiċċju li tagħmel iktar minn 3 ijiem bħala self-employed. Naħseb taf li kif tagħmel 3-4-5 ijiem, għamilt problema lilek innifsek aħseb wara kemm ħatoqgħod tibgħat iċ-ċertifikat biex tieħu l-benefiċċju. Inti l-interess tiegħek hu ħafna drabi li rġajt lura xogħol ħadaq l-flus. Mhux hekk. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Jaqgħu il-video tiegħek ta' TikTok l-iktar wieħed popolari huwa fuq is-sick leave. Eżattament. Għax nara ħafna kummenti fuq is-sick leave. L-ewwel wieħed. Fuck it, the key is fake sick leave and go sip some coffee at Belt. Nice. Dawn huma kommenti reali ovvjament, ġifieri. Da mhux fuq is-sick leave. Imbilli tbilna qasu bajk bħal ħadd ieħor minn ħexa mexa u minn le inħexa. Hawnhekk forsi anke l-kuntest dak li jkun għax inti ovvjament is-sick leave tkun marit biex suppost ħadtu. Għandna misconception kultant Malta illi jiena intitolata l-10 ijiem xirrid nagħmel sa Diċembru inkun ħadd 10 ijiem sick. U l-kontest tagħhom dawn ovvjament wieħed jista' jessumi minn fejn huma ġejjin. That's sense ta' entitlement. What about casual work? Interessanti. Mela, are they entitled to sick and sick leave? Mela, casual worker hija importanti ħafna Li rridu nżdu ma' glossarju x'inhu casual work. Mela, Malta għandek il-full-timer normali, għandna l-part-timer li l-ewwel edna dana mdorri jaħdem ammont ta' sigħat. Jekk għandek part-timer li għandu kontratt 20 siegħa, hemmhekk qiegħda ċara kemm għandu jaħdem. Il-casual worker nirreferu għalih bħala 0-hour contract. Okay. Din fil-fatt riċentament ħarġet liġi ġdida illi 0-hour contracts għandek l-eċezzjonijiet fejn tista' tagħmelhom. Qabel stajt nagħmel 0-hour contract dejjem. Mela, jekk għandi 0-hour contract, pereżempju għandi student illi jiġi jgħin ġo restaurant fil-għaxija. Dan attwalment x'inhu intitolat daqs full-timer inqas daqsu xejn. Għalfejn naraw ħafna, speċjalment minn m'għandux is-sistemi biex jaħdem, illi jew ma jtikx leave. Jew jgħidlek il-leave imdaħħal fir-rata tal-paga tiegħek, ma nafx minn fejn fintawha, li inti sick leave m'għandek inti fir-realtà intitolat daqs full-timer, imma b'relazzjoni ta' kemm qed taħdem seġri, jekk inti ħdimt 10 sigħat,
intitolat għal sija vacation leave. Fejn jidħol sick leave intitolat skont leverage ta' 13 ġimgħa ta' qabel li tkun ħdim. 0 hour contract huwa ġifieri arranġament ta' impjieg fejn jiena ma nwedekx kemm ħandaħlek skont il-bżonn tiegħi dik il-ġimgħa. Jew dakinhar. Eżattament, ġifieri inti jiena m'iniex marbut li ħandaħlek minimu ta' sigħat, però inti jew ħaddini availability jew ħansaqsik jien u ħatiġi meta tista'. Sewa. Ma avolja tiġi meta tista' inti m'għandekx drittijiet inqas minn ħadd ieħor illi jiġi bħin fiss. U li fussik li jinħadem skont kemm tajtni xogħol. Eżattament. Issa xi ħaġa li ssir komuni, issa xtajjeb jew lew ovvjament, xi ħaġa oħra illi dak li jkun jgħidlek isma' inti qed tgħid li kemm suppost ħa taħdem. Ejn nagħmlu mod li għandna arranġament ta' 0 hours, jekk wieħed ġiew ħadem 10 sigħat f'xahar, jgħidlek isma' da ġemma sija lif. Ma sija lif jien x'ħanagħmel biha, da jgħidli meta jidħol. Kien hemm ħafna li kienu jżidulek ir-rata tal-paga biex tagħmellek tajjeb għal dissi għalif li dak illegali. Però hemm min jgħidlek isma' inti tix nagħmlu biċċa xogħol ma l-10 sigħat li taħdem ħanassumu li inti ħadd si oħra lif. Għax inti xorta mhux ħatajdli meta ħatuħu lif. Hemmhekk qiegħed isek applikajt għal sija lif u ħatta. Illi hemmhekk dak li jkun xorta ġi spiċċa l-lif li ġemma dak ix-xahar imma tħallas għalih kif suppost ħanejdu hekk. Mela, kont se ngħaddi għal-lif, però ftakart fuq daw meta semmejt il-wage regulation orders, hemm wage regulation order partikolari li lilek għandek ħafna entużjażmu għall-ħajja u tqisu bħala dokument xintillanti li għanna l-koll naspiraw xi darba kuna kapaċi nikbu wieħed bħalu. Iva, meta semmejt qed ngħid biex ġej u mbagħad irrealizzajt kif espandejt fejn sejjer. Din l-istorja. U dak huwa bażikament tad-digital platform workers. Mela, dan il-wage regulation order bażikament qed jirregolizza dawk li huma ġurnata huma l-bolt u l-wolt drivers ħalli dak li jġibu lek l-ikel id-dar tal-couriers. Tgħidli għalfejda u speċjali fejn l-oħrajn. Għaliex attwalment meta nħareġ da. Meta nħareġ? Dis-sena, issa ftit xhur ilu għamlu għamilna dan u ħriġna u rranġajna u regolizzajna settur. Sar burġenza. Ma sabiħ qiegħda hawnhekk. Meta tevalwa eżattament dan għax fih u x'inhu jgħid, tinduna li dan qed jirrepeti il-liġi illi tapplika għal kulħadd. Okay. Ġifieri, jekk jiena ngħidlek, isma' inti bħala impjegat inti tolat li jekk taħdem iktar minn 40 sigħa tieħu overtime qed ngħidu xi ħaġa ġdida? Il-framework tiegħu huwa simili u kopja ta' x'isir b'mod normali, ġifieri kull ma milna jiktibna li isma' il-liġi normali tapplika likom ukoll ta' x'intom insejtuhom. Imma fir-realtà mhux qed tibdel dawk li suppost kienu l-kundizzjonijiet tal-impjieg huwa settur li wieħed huwa konxu li hemm ħafna abbuż fih għaliex anke l-mod kif jinħadmu huwa naqra stramp. Xem stramp dwar. Għaliex inti meta tiġi biex taħdem mod normali sewwa jiena ngħidlek isma' inti taħdem 8 sigħat u jħassek ta' 8 sigħat. F'dan is-settur teknikament hekk għandu jsir, però kien hemm min kien qed jitħallas bħalma jintħallas self-employed. Illi riċentament kien hemm kumpanija minnhom qalet ħatwaqqafhom is-self-employed kollha. Illi self-employed ġifieri nista' ngħidlek isma' jiena għal kull delivery li tieħu inti tieħu daqshekk. Imma li għamel da settur iktar stramp minn dak il-lat huwa li ħafna minnu huwa dak li ngħidulhom third country nationals. Ġifieri inti impjegat ta' nazzjonalità barranija li mhux Ewropew illi dan għandu relazzjoni ta' impjieg. Ġifieri dal-kumpaniji qed qabdu kumpanija oħra biex tipprovdihom bix-xufiera ħajamlu s-servizz. Ovvjament il-kumpanija li twassallek l-ikel fir-realtà ma tirregolax il-paga ta' dal-individwu. Dal-individwu għandu jitħallas minn tal-inqas minimum wage u affarijiet oħra potenzjalment miegħu. Però għanajdu għek, ammont artikli li qed jihhighlightjaw impjegati li jgħidu l-ek isma' jiena ħdemt 12 sigħa. Id-differenza tista' tkun minn kif wieħed qed jinterpreta x'inhuma 12 sigħa. Jien jekk nimpjegak għal 8 sigħat inti pretendi li bdejt ħin u spiċċajt f'ħin ieħor. Imma hemm min qed jgħid li dawn l-impjegati, għax ovvjament dan numru ma rajthomx bajnejn, ma nistax ngħid li rajthom jiena,
inti kif tibda s-suq, nibda nodlok il-ħin kif tieqaf waqqaftulek. Imma l-problema tagħha hija li inti kemm qed issuq jew mhux issuq. Jew minn xejn bdejt id-delivery għax xejn waqqafta. Mela jekk int għamilt shift ta' 12 siegħa, jien nista' ngħidlek inti ħdimt 6 ta'. Kif tista' tasal dak il-konklużjoni? Għaliex ngħidlek imminti kont qed tistenna nofsija sakemm taħlitlek delivery oħra, mbagħad stennejt nofsi oħra. Li nafu li d-Departiment qed jitlob informazzjoni, ma hawnhekk ukoll fejn jidħol iċ-ċentralizzazzjoni tad-data, mhux il-mod li speċta huwa x-xogħol kollu, speċa jekk jiena waiter u qiegħed naħdem ġo restorant u ma daħlux nies. U għamilt nofsija niċċassa. Titħallasni xorta ta' dik nofsija niċċassa. Ekku, ek suppost. Imma hawnhekk fejn qed jgħidu, għaliex qed jgħidu wkoll li jekk jiena tajtek lodda biex taħdem inti fil-kontroll tiegħek x'ħin taħdem. Ma dina ma tagħmilx sens. F'kull impjeg ieħor f'dal pajjiż sa fejna fjena, suppost l-employer qed jagħtik gwida jien qed nistennik taħdem minn hawnhekk sa hawnhekk. Jien qed inħallsek ta' ħinek. Mhux qed inħallsek ta' delivery, hemmhekk qed inqabbad potenzjalment self-employed tal-li tinħallsek ta' delivery, jekk kienet inħallsek ta' ħin ta' xogħol, jekk inti għamilt li 12 sena suppost. Huma jkunu reġistrati hemm naħseb min jimpjegahom bħala self-employed u hemm min jimpjegahom bħala impjegati, naħseb hemm varjetà. Eżatt, issa fejn hu self-employed li nħallsek per delivery huwa legali. Imma jekk inti impjegat inti qed tiġi mħallas tal-ħinek. Imma jekk inti third country national biex ikollok residenza f'Malta, mhux irid ikollok impjieg. Eżattament. Allura kif tista' tkun third country national Malta residenti u self-employed? Ma tistax. Allura minnu self-employed huwa Malti jew Ewropew. Jiġifieri hemm pjattaformi li biex jien nirreġistra dirett magħhom, irrid inkun nista' naħdem bħala self-employed. Jekk ma nistax naħdem bħala self-employed, jien qed naħdem niġi impjegat ma' aġenzija li l-aġenzija qed titħallas għal kull delivery bħal kumpanija oħra. Imma sa fejna fien hemm third country nationals li huma self-employed. Imma mbagħad hemm meta jidħol wieħed ġdid normalment ma jistax, mbagħad biżmien jista' wieħed japplika biex jipprova jsir. Imma għandek tip ta' garanzija ta' income minimu li wieħed irid ikollu jew struttura li wieħed irid ikollu ma jistax jiġi hawnhekk jgħidlek jiena ħanibda naħdem bħala courier ta' ħanirreġistra self-employed, jgħidulu insa. Ma tistax, mhux fattibbli. Okay. All right, mela niġbdu waħda l-handbrake nerġa' u tlaqna lura għal-leaf. Mela, il-leaf ta' kulħadd huwa l-istess dawk. Iva, mekk għandna xi ħaġa li finalment qed naqblu. Il-leaf innifsu Malta kien dejjem ta' dak li jgħidu 24 days, 24 ġurnata. Ma tgħidli ma sena l-oħra kell niktar. Dan għaliex snin ilu fil-gvern qabel konna nieħdu il-festi li jaqgħu fil-weekend l-għada tal-festa. Miżura ta' produttività kienu waqgħu kollha so konna tlifna l-festi tal-weekend u niftaħar kien qalaġen ilu daqsxejn mhux ħażin. Imbagħad l-gvern reġa' beda jdaħħal isma' ħanibdew sena kull festa li taqa' fil-weekend intik waħda leaf. Ġibdejna minn 24 tlejna 25, għal 26, għal 27, kif wasalna 28, jew 27 jew 28, waħda minnhom il-gvern qal isma' minn issa l-qudiem kull festa li taqa' fil-weekend awtomatikament żiditlek ġurnata mal-leaf. Imma attwalment mhijiex tal-weekend, tal-weekend hija wkoll miżnomer. Ġifieri jekk inti taħdem mit-tnejn sal-ġimgħa ovvjament tal-weekend, imma kieku inti taħdem mit-tnejn sas-sibt, il-festi tal-ħadd biss li jiżdidulek mal-entitlement tal-leaf, jekk inti ma taħdimx nhar ta' ġimgħa, eżempju, Musulmanu tiftijem jew li l-ġimgħa ma jaħdimlek is-sibt u l-ħadd, il-festi tal-ġimgħa jridu jiżdidulu mal-leaf entitlement tiegħu. Ġifieri qed tagħmel 24 plus kull festa fil-ġranet li da ma jmissux jaħdimx. Eżatt. Issa, ovvjament tgħidli imma f'ċerti industri m'għandix ġranet fejn is-soltu ma naħdimx, għax jien għandi shift, u għandi hemmhekk għandek meta f'shift ma missekx il-festa, għandek toħodha ġurnata leaf oħra. Jekk inti kien imissek dik il-ġurnata hija bir-rata tal-festa jew ġilituk ukoll festa oħra. Hemm min li jisma'jlek isma'. Inti taħdem ġo ristorant, aħna li ħanaqbdu il-festi kollha pubbliċi, ħanżidhomlok mal-leaf.
meta tkun festa pubblika, ħabba li jintajtek waħda lif minn floka, mhux ħatkun neċessarjament intitolat brata iktar għolja minn normal inti minn floka ħadd festa. Ħadd ġurnata li foħra, biddilt il-ġurnata tal-festa f'dak il-każ. Sewa. Alright, ġifri, il-leaf huwa pjuttost, huwa across the board huwa l-istess, pero mbagħad kif jiġi manaġġjat skont l-industrija biex ta' inti. Il-public holiday primarjament. Il-kwestjoni tal-public holidays, eżatt. Apparti din il-sitwazzjoni li titħadda dwar tal-public holidays, hemm xi affarijiet oħra li tajjeb nkunu nafu rigward il-leaf. Per esempio, il-leaf huwa jekk inti ma teħdux kollu sal-aħħar tas-sena, x'irid jiġri? Mistoqsija tajba ħafna. Skont il-liġi kif hija miktuba, inti il-leaf trid tieħdu dik is-sena, normalment dak jintilef. Però hemm biċċa żgħira tgħidlek isma' biqbil ma' l-employer dan jista' jiġi trasferit. Però hemm eċċezzjoni fejn dan jiġi trasferit bil-fors. Dan huwa meta l-impjegat ma jistax jew ma jkunx ingħata l-opportunità biex jieħu l-leave. Mela ejja nagħmlu mod għandek xi ħadd qiegħed fuq maternity leave. Din leave se tieħdu? Le. Mela il-leave li kellha mġemma sa l-aħħar tas-sena bil-fors irid jiċċaqla għas-sena ta' wara. Ma kellix opportunità biex tieħdu u meta kienet maternity leave dibqa' tiġġemma l-leave. Sewa. L-employer il-liġi permettilu l-possibilità li flok jagħti li fis-sena dieħla iħallas? Biċċa minnu però ma jistax iħallsu kollu, għandek perjod minn li jekk mhux sejjer żball ta' 4 ġimgħat li jew jittieħed jew jintilef. Ġifieri hemm biċċa żgħira mill-leave kollu li jista' jitħallas għax inkella inti spiċċa f'sitwazzjoni fejn persuna mhux tieħu il-mistrieħ li għandha bżonn. U dak mhux tajjeb la l-persuna u laqqas għall-kumpanija. Ġifieri il-liġi qiegħda tipprova tgħidlek isma' kemm jista' jkun il-leave ħudu. Imbagħad għandek il-policy li il-carry forward b'mod normali, il-kumpanija suppost ejn nagħmlu mod li inti ħedimt sena u ma ħadd ġurnata mġidma leave. Il-kumpanija ma tistax tgħidlek ejwa għajn ċaqluh kollu. Mhux suppost tista' ċaqlu kollu, tista' ċaqlaq sa nofsu biqbil mal-impjegat. Inti qed tipprova tagħmel il-liġi qed tagħmel inċentiv biex biċċa minnu tieħdu se jekk il-kumpanija tgħidlek isma' kellna tnejn minn nies li kienu long term sick ma tistax tieħu leave. Per-realtà ma tistax nisfurzak qatt ma tieħu leave jien, imma għal-raġuni oħra li f'dejjem ġiet kanċellat, hemmhekk bil-fors irrid intiwlek kollox, hemmhekk ma tajtekx l-opportunità li tieħdu, imma jekk inti kellek kull opportunità li tieħdu u min jeddek qatt ma ħadtu, hemm jista' jintilef kollu. Ovvjament imbagħad bil mal-employer biex dan jiġi trasferit biċċa minnu. Mela, Adel tellat li nimilli website Del. Di tal-gvern stess. Iva. Mela, the law. Mela, ħeġġa tal-ħala. The law specifies that a minimum period equivalent of to 4 weeks, 160 hours, cannot be replaced by any allowance, except where the worker's employment is terminated. Therefore, in respect of the 160 hours that cannot be compensated for, the employee cannot claim payment. Ok, ġifri għandek dawk l-4 ġimgħat li konna nitħattu dwarhom. Eżattament, dawk l-4 ġimgħat ħanejdu il-gvern qed jarhom sagrosanti. Ma nistax naqbad ngħidlek isma' tajtek somma flus ejja ninsewhom. Imma dawk għandek toħodhom. Issa, inti trasfer ma nistax nibqa' nitransferihom lok sena wara l-oħra. Għax xejn trid toħodhom. Avolja naf min f'pożizzjoni toljin li ngħidlek dritt jista' jieħu sena sabbetek il-kollha mħallsa billi fl-ġemma, imma normalment. Immaġina. Normalment inti suppost li dak qed tinkoraġġixxi n-nies biex jieħdu. Hemm liġi li tajlek sa kemm tista' tibqa' tagħmlu dan ir-rolling over. Welcome miktub, sorry, bislek fin-nofs, imma x'sibta miktuba. Such vacation leave carried forward from the previous year shall be utilized first and may not be carried forward again. Ġifri, darba tista' tmexxi. Darba tista' bel carrying forward. Ek suppost, però minn kollox naraw f'dal pajjiż, ġifieri. L-qas ħaġa jana għalif skadut. Ok, cool. Mela, il-payslip. Mela, sissa fimna li fil-payslip ovvjament għandek il-paga, għandek il-deductions li huma l-NI u huma it-taxxa, għandek ukoll fil-payslip irtikollok kemm għandek leave u sick leave. Iva, fil-fatt hemm il-legislation ta' x'jagħmel payslip legali. Hemm affarijiet oħra
oħra wkoll fil-payslip forsi ma jidrux semmejna żewġ taxxi, ma żewġ taxxi l-employer iħallas ukoll dak li jgħidu l-maternity fund contribution. Illi minna mbagħad jitħallas il-maternity, l-adoption leave, u l-parental leave, dak ma jidirx, dak jitħallsu l-employer. Però il-payslip hija l-iktar ħaġa ħanejtek importanti għall-impjegat. Apparti ovvjament li suppost għandu xi ta' informazzjoni li jiddeskrivi xogħol mhux xogħol qed jagħmel attwalment fil-liġi m'hemmx li jrid ikollok job description. M'intix marbut li jkollok job description ma nafx l-għala, però jrid ikollok imqar referenza ta' kif qed titħallas inti. Ġifieri kontratt mhux bil-forsi ma jrid ikollok karta li speċifika l-employment x'inhu. Wara dik l-iktar ħaġa importanti hija l-payslip. Fil-payslip il-leave irid jiġi miktub, irid tkollok kemm kont intitolat għal-leave jew kemm għandek kemm tista' tieħu leave, kemm ħadd minnu u kemm baqalek x'tista' tieħu. Sewa, ġifieri il-leave ukoll irid tkun inkluż fil-payslip. Ekku, ġifieri fil-fatt hemm liġi sħiħa li ħarġet l-ewwel draft kienet 2018 daħlet in effect in 2019 illi din ġiet qed tajt il-minimum requirements ta' payslip. U is-sick leave? Is-sick leave irid jinkiteb f'dak li jgħidu l-breakdown tal-paga, però importanti ħafna l-wieħed jifhem ma jistax isaqsi għall-bilanċ tas-sick leave kif u meta jrid. Din l-istess leġiżlazzjoni fiha kien hemm miktub illi l-employer marbut li jagħti il-bilanċ tas-sick leave sa 4 darbiet fis-sena. Ġifieri inti impjegat qed jipprova jabbuża, kemm baqa li se kien? Tlek darba, tlek tnejn, tlek tlieta, tlek erba', issa affarik, issa jekk għandek il-payslip kif suppost, fir-realtà tista' tmur toqgħod tagħmel il-homework, ħadd 8 sigħat f'Jannar, ħadd 8 sigħat fi Frar u toqgħod tgħoddhom. Kemm ħadd irid ikollok miktub. Ġifieri l-employer huwa obbligat li għalek sa 4 darbiet u mbagħad daqsik. Eżatt, issa jekk irid jibqa' jtihomlok affarijiet. Affarijiet ma mhuwiex obbligat. Ekku. Għad-diskrezzjoni tiegħu. Alright. Mela, x'aktar tkun hemm fil-payslip? Il-bonuses nimmaġna, l-overtime irid ikun. Eżatt, inti il-leġiżlazzjoni jisimha itemized payslip. Bażikament is-samari tagħha hija kif ħanispjegaw payslip li hija itemized. Ġifieri qabel kien ikollok payslip li tgħidlek isma' inti impjegat b'salarju, għandek 1,000 euro kull ma tara 1,000 euro. Dik għandhom kopja tagħha ukoll. Tella l-payslip. Ġifieri l-ewwel li għandek hija dik mela rajna il-paga bażika kemm hi u ħafna drabi irid ikollok l-ammont ta' sigħat li qed jiġu rappreżentati għalfejn. Għax jekk inti għandek leave jew sick leave tal-leave u sick leave qed titħallas. Mela jekk ir-rata bażika soltu tkun 1,000 u ħadd 8 minnhom leave, mela il-bażiku li ħdim tiegħu ħanejdu hekk m'għadux 1,000 imma huwa 1,000 nieqes il-leave li ħadd titħallas tiegħu. Sewa. Bl-istess raġunament l-affarijiet l-oħra, ġifieri jekk inti tieħu car allowance, tieħu xi tip ta' bonus. U l-bonus hemm ovvjament il-bonuses tal-gvern, din hija ħaġa importanti. Meta xi ħadd jgħidlek isma' jiena ħantik 1,000 euro fix-xahar jew 12,000 fis-sena, dak l-ammont ma jinkludix il-bonus tal-gvern. Il-bonus dak li jgħidu l-bonus tal-gvern fir-realtà huwa żewġ tip ta' bonuses li jinħadmu mod differenti. Dak li jgħidu l-weekly allowance li jitħallas f'Marzu u f'Settembru u għandek l-statutory bonus li dak jitħallas f'Ġunju u f'Diċembru qabel il-miliet suppost. U mhux il-gvern ħasu. Le, għalhekk huwa miżnuma jiġi għavol jgħidu l-government bonus. Dak bażikament kienet liġi il-gvern qal lill-employer isma' trid tibda tħallas dan il-bonus. U baqa' magħruf bħala l-bonus tal-gvern, imma l-bonus ħalsu l-employer minħaddem. Minħaddem qed iħallas dan l-ammont. Dak il-bonus kif jinħadem? Mela, hemm żewġ mekkaniżmi differenti, ġifieri dak li huwa weekly allowance huwa ta' 466 fil-ġimgħa. U 466 minn fejn ġibniha? M'għandix idea minn fejn ħareġ, però huwa 466 fil-ġimgħa. U dak ivarja dak il-numru? Le, dak huwa fiss. Sakemm ovvjament m'intix part-timer u qed tuħu prorata. Jekk inti full-time, impjegat full-time, dak huwa l-ammont, ovvjament jekk inti bdejt taħdem f'biċċa minn sena ħajbda minn dakinhar sa meta jmiss il-bonus li jmiss. U jekk qed taħdem 20 sigħa fil-ġimgħa tuħu 233 għall-argument. Eżattament, inti tieħu prorata tiegħu. U dak huwa l-weekly allowance. Eżatti, dak l-ammont tiegħu meta tirċievi fil-payslip jiġi 1-to-116. Ġi 121 euro 16 cents. Okay. Il-bonus liħor huwa ta' 135 euro 10 cents jekk tara 6 xhur, għax dajt avoli jitħallas kull 3 xhur il-mekkaniżmu jħadem fuq 6. Mela,
għandek ta' Marzu qed jitħallas minn Settembru sa' Marzu. Mbagħad għandek ta' Ġunju li qed jitħallas minn Jannar sa' Ġunju. Okay. Qed jitħallas kull 3 xhur, ma bżewġ mekkaniżmi differenti maqsumin fuq 6 xhur. Ġifieri anke meta xi ħadd jiġi terminat, fl-aħħar payslip għandu jkollu iż-żewġ bonuses imniżlin biex ngħidu hekk. Għax il-biċċa li kien jonqsda tnejn li huma. Da jgħidu l-statutory bonus. U dak għandu, u dak l-ammont mbagħad għandek rata kuljum minn għalija hija 73 cents. All right. Okay. Ġifieri u hekk jinħadem fuq di 73 cents. U dak jinkludi il-ġranet kollha. Ġifieri jekk inti ma taħdemx is-sibt u l-ħadd, irrelevanti. Ovvjament, istess ħaġa tapplika l-part-timer jekk full-timer jaħdem normalment 40 sija u dak jaħdem 20 qed jieħu l-prorata tagħha. U għalfejn dawn iċ-ċifri huma separati mill-paga li inti tkun qed toffri lill-impjegat. Jien qed nimmaġax meta daħlet il-liġi kien mod ieħor flok tajtek żieda tollera tal-ħajja, tajtek żieda, daw niftakarhom minn qabel żmien, ġifieri qatt ma dħalt bħalfejn kif u kif inħadmu, però qisu huwa ammont li l-gvern qis parti mill-paga, ġifieri anke meta jagħmel referenzi ta' l-income ta' persuna, jekk f'budget il-gvern isemmi nies li jaqbdu iktar minn 20,000, fir-realtà qed jaqbad ta' min jaqbas 1,900 plus il-bonus. Il-bonus huwa 512 euro jekk toddhom flimkien daw. Għandek 512 euro illi qed tirċevihom darba kull 3 xhur. Biex ngħidu hekk. Issa jaf kien hemm raġuni strateġika forsi li jisma' da jkun qabel il-milied biex inti kollok naqaxtom fuq u dak għax jiġi qabel laj, però m'hemmx neċessarjament ta' raġuni speċifika għalfejn dan għandu jista' jkun li għadha pitada l-gvern jgħid isma' l-bonus ispiċċaw awtomatikament żomm fil-paga u nsejnihom. Fir-realtà mhux qed tagħmel differenza. Hemmhekk ovvjament qed tagħmel differenza fejn jidħol bolla, x'dan mhux jingħat mal-bolla, ma mat-taxxa qed jingħat, ġifieri dak huwa taxxabli wkoll. Il-bonus huwa taxxabli? Iva, il-bonus huwa taxxabli. Ok, alright, ġviri daw il-466, qed tittieħed it-taxxa minn fuq il-466 jew 466 huwa kemm fil-fatt jifdal? Le, tittieħed it-taxxa fuq, ġifieri jekk inti b'kollox tat il-bonus kollu għandek 512 euro. Minnu dak inti qed taqta' l-income tax. Ġifieri skont inti r-rata l-emijat dawk li rajna l-ewwel għandna ovvjament mid-zero li huwa minn ma jqbadx il-minimum wage. But anything above għandek il-15, 25 u 35. U tal-bonus jaf biddillek il-bracket. Potenzjalment iva. Potenzjalment iva. Alright. Li naħseb għandek raġun fuq l-analiżi tiegħek, ġifieri naħseb li huwa utli għall-ekonomija li inti fil-miliet tara 100 euro żejra jew kemm jiġu fil-kont tal-banku tajt naffordjan biex nitfa' xi ħaġa, nikkontribwixxi xi ħaġa oħra l-ekonomija. Eżatt, jista' jkun li kienet waħda mir-raġunijiet għalfejn sarek flok, żidlek il-paga, marret ma' kull fejn tmur il-paga. Interament. U li huwa interessanti li daw il-bonuses huma marbutin meta suppost jitħallsu. Naf li Malta bħal kollox, mhux neċessarjament kollox jimxi suppost, però l-bonus dejjem irid jitħallas qabel il-perjodu, ġifieri jekk għandek il-bonus ta' Marzu biex ngħidu hekk il-weekly allowance, dak irid jitħallas qabel l-aħħar ta' Marzu. Il-bonus ta' Deċembru suppost tħallas qabel it-23. Ġifieri min sa 23 ta' Deċembru ma rċevix il-bonus, teknikament hemm xi ħaġa li mhux qed taħdem kif suppost għandha taħdem. Issa il-mekkaniżmu huwa stramp għax inti l-bonus qed tikkwalifika inti u taħdem. Ġifieri hemm ċertu employees li l-paga ta' Deċembru jaħdmu ilek wara għaliex inti għandek 4 ġimgħat sa wara li għalaq il-perjodu biex din titħallas. Ovvjament nafu ħafna ħalsu qabel hemm uħud li ħabba li nafrit naralek l-overtime, eċetera, ħalsek wara. Ġifieri jaf jgħidulek ċerti employees kif nista' nkun naf kemm ħanati bonus ta' Deċembru jekk ma nafx il-paga ta' Deċembru qabel nofs Jannar. Allura min forsi qed ħallasa mal-paga li ħallas normalment f'Deċembru, però l-liġi tgħidlek suppost dak tħallsu qabel it-23. Qabel il-23 ta' Deċembru. Kull bor għal-miliet, bro. Kull waħda oħra qiegħda mal-aħħar tax-xahar ta' Deċembru qiegħda. M'għandek ukoll il-fatt li l-banek jgħalqu għal ċertu ġranet, so għandek delays fil-pagamenti potenzjalment, so jista' jkun ukoll għandek il-miliet u għandek dawk il-bank holidays u x'naf jien li forsi qed jipprova jikkaveri għalihom biex isir qabel. Mela, jiena minn ħadijaj inħoss li badna biex ta'
l-iktar partijiet sostanzjali u mlaħmin u naħseb n-nies jistgħu jieħdu ħafna minnhom. Nerġa' nfakkar jekk għandkom xi mistoqsijiet fuq il-payslip tagħkom kemm tibagħtu email bil-payslip li l-email huwa jmpodcast@buddy.hr, JM Podcast. Impenjattiv, kien dal-podcast, man. Huwa heavy ħafna. Impenjattiv. JM Podcast@buddy.hr. Bro, jena minnaħati għaj lest, ħanaddu sa għal xi mistoqsijiet li għandhom il-Patreon stana li kienu jafu li inti ġejaw u għandhom xi mistoqsijiet insomma dwar il-mestier u l-qasam tijak. Infakkarkom li din tajbek met. Li din il-party miġuba il-kom il-bibtana ta' Hungry Hippie li huma il-restaurant li jiprovdulna li kalawek u tajjeb li nfakkarkom jekk ma tafux diġa li fi 18 ta' frar se nagħmlu ikla għal kull min jixtieq jingħaqad magħna għand il-Hungry Hippie. Garanzija mu se dispjaċikom prezzijiet wek bħalissa ma nafx għadna ma diskutejnijomx, pero kem tibatu li messaġġ fil-ġimma ta' social media. Il-postijiet limitati ħafna jidri li xi 30-40 ruħ xaħġek, ġiviri min beħsibu jingħaqad magħna jibat li u jien narakom hemm. Mela, ħanibdew bl-ewwel mistoqsija. Minant anonimu. Mela, jekk tagħmel ammont ta' snin taħdem barra u tħallas il-bolla ta' dak il-pajjiż li jinsab fl-Ewropa, imbagħad terġa' tiġi taħdem Malta u tħallas il-bolla ta' Malta. Il-bolol ta' żewġ pajjiżi jingħaqdu u titħallas il-pensjoni? Iva, di referejna li anke iktar kmieni Imma bil-kontra aħna referejna. Eżatti, bil-kontra. Bħalma Ewropew jaħdem Malta u il-pensjoni tiegħu hija trasferibbli, ħanejdu lek. Il-pajis li ħorri taħallas il-pensjoni hawnhekk. Ġifieri tittara li meta tiġi lura hawnhekk. Trid iġib karta mid-dipartiment rispettiv ta' dak il-pajjiż illi jurik inti l-bolol xħallas tu tmur turjom hawnhekk lis-sigurtà soċjali biex jispjegawlek eżatt din kif ser taħdem. Ġifieri jista' jkun jekk inti ġejta u jaf titterġa' tmur holiday oħra f'dak il-pajjiż biex tiċċekkja eżatt inti x'għandek bżonn, f'ċerti każi ċerti dokumenti jaf ikunu available anke online. Ok, ma jekk ma tkunx taħdem ġo xi stat tal-Unjoni Ewropea, tkun hemm xi tip ta' bilateral agreement. Possibilment, maħniex aware neċessarjament tagħhom għax ukoll ovvjament inti nkella jrid ikollok exchange ikbar ta' informazzjoni bejn pajjiżi differenti, biex meta tkun ħdimt f'pajjiż u ma tikkwalifika ġifier bħalma barrani jekk jaħdem hawnhekk third country nation jagħmel 4 snin ħallas il-bolla u jitlaq lem, da ma jħox il-bolla u l-pensjoni miegħu għax Malta ma kwalifikax għal pensjoni sa kieku kwalifika għal pensjoni Malta dik storja differenti. Jekk inti mort f'pajjiż u ma tikkwalifikax għal pensjoni tagħhom u ħallast il-bolla hemmhekk, dik il-bolla ma ġibix miegħek. Ġifieri jekk xi ħadd qed jaħseb li ħajmur jaħdem barra minn l-Ewropa, jista' jara jkellem id-dipartiment hawnhekk jekk għandu intenzjoni li jirtira u jrid pensjoni minn hawn, isma' jien xirrid nagħmel biex nibqa' nħallas il-bolla hawnhekk meta qed naħdem fit-tali pajjiż u jigwidawh huma. Sewa, ġifri, la darba mbagħad inti ħriġt mill-konfini tal-Unjoni Ewropea u mbagħad kull pajjiż għandu arranġament differenti u trid tistudja naqas sitwazzjoni x'inhi. Eżattament, ġifieri meta dħalna fl-Unjoni Ewropea hemm dal-agreement li għandu wieħed il-freedom of movement u miegħu ġie dal-arranġament. Dal-arranġament japplika wkoll forsi għall-Ingilterra l-biċċa li kienet fl-Ewropa x'issa m'għadix ovvjament. Ġifieri min kien l-Ingilterra f'dak iż-żmien irid jara eżatt x'irid jagħmel biex naħdem l-Ingilterra. Tajta nixi bolla mħalsa? Possibilment, bolla għandhom żgur, ġifieri jaf għandek naqra homework x'tagħmel biex tara x'irid isir b'dawk is-snin. Morsiba, sħaba waħda. Sa jibbatu ilek bil-posta. Bolla posta. Barra. Il-bolla fil-fatt huwa dik naħseb dak huwa l-unika. Ma nafx tafx minn fejn ġejja l-kelma bolla. Għalfejn użaw il-kelma bolla l-bolla, għax fil-fatt kienu għallu l-ek bolla. Għalfejn libt il-kamera fuqi ma nafx il-Madonna ħan rispondi. Fil-fatt naraħ, il-lalla ma jaf xejġon. Xej ma jafix di, ħan naqtaw l-qżis. Thank you, bro. Naqlena prezz. Għajdilna. Mela, oriġinarjament, anka f'pajjiżi oħra, l-bolla kienet li inti meta tħallasa kienu gollok karta u kienu jagħmlu lek bolla fuq il-karta biex jiruk li ntħallasta. Attara. Ġifieri il-kelma bolla attualment ġejja
mill-kunċett oriġinali ta' nammaġina jinfiż mill-Ingliżi, bdidex l-Ingliżi terminoloġija simili jużaw għaliha. Illi, għaxkien jgħidu dak iż-żmien kienet anka stempli. Mela għandek bolla muħla fuq karta li inti turi li ħallast il-bolla ta' dik il-ġemma partikolari. Għalhekk Malta bqajna bil-bolla tiġi fil-ġemma x'kont teħel bolla fil-ġemma. Fil-fatt hekk kont se ngħid jiena biex ngħid kollox. Kienet pjuttost sempliċi, it's a trick question. Mela, għadel tistaqsi. Forsi din mistoqsija iktar personali. Għawġena ġej. Pero taħseb li l-ambigwita u nuqqas tarfin fuq dan kollu li jettu u anka l-fat li mem lebda kwalifika uffiċjali għal payroll hija aktar intenzjonata biex in-nies ma jarafx id-drittijiet tiegħu. Mistoqsija interessanti ħafna bħala mistoqsija, ġifieri inti dejjem għandek il-fatt li Minti bħala amministrazzjoni trid da xorta ta' kaos u nies ġejjin għandek u għalla minn ma jafx tinsiex li iktar ma tmur għandhom, iktar għandek bżonn in-nies, ġifieri hemm dak iċ-ċiklu. Però inti dejjem kellek ħanejtek amministrazzjonijiet fil-passat u kultant anke futuri li jieħdu gost li l-persuna ma tafx għalfejn inti meta xi ħadd ma jifhimx tagħmel bih li trid sa ċertu punt. Ġifieri mhux qed ngħidu għax irridu, imma jekk employer l-impjegat tiegħu ma jafx vera faċli biex tabbuża minnu, mhux qed ngħidlek għax neċessarjament titapprof, imma iktar m'għandek nuqqas ta' Fil-fatt il-ġul jinstaqtu ma jiġix illum. Ma iktar dak li jkun ma jafx, iktar għandek leeway ta' x'tista' tagħmel. Inti ġieli bħalma semmejna ftit ilu dak il-wage regulation order vera l-inħobb. Jekk ħadd ma jaf il-liġi normali x'inhi, jekk jien għamil xi ħaġa li qedtilkom il-liġi issa vera ġiet tajba ta' tgħidli l-allux biċċa xogħol għamilt, ma fir-realtà ma biddil xejn. Jiġifieri kultant li jien ngħidlek għandek dak id-dritt, qed inżomm il-poter li għandi dik ir-relazzjoni. Jiġifieri bil-Malti ma nafx l-għalfejn ma nagħmlux iktar biex nedukaw forsi għax għandna jew kellna fl-istorja nies ta' ċertu poter li għandhom l-azzjendi tagħhom allura li ma nedukawx qed nifavorixxu xi ħadd ma nafx. Le, perswas li kien hemm epoka fej kellek il-mercantile class li kellha ovvjament din ix-xewqa li kemm jista' jkun il-ħaddiem inqas ma jkollu drittijiet u mbagħad jekk kisbu drittijiet jekk jista' jkun ma ngħidulhomx li huma eżattament drittijiet għax jista' ħajfottuni. Naħseb dak l-inċentiv huwa ovvju, naħseb illum il-ġurnata naħseb hemm dan il-motivazzjoni li qed tgħid inti li għandek bżonn in-nies biex jgħodu jispjegaw biex ikollok dawn l-uffiċċji jiġu mend. Mbagħad għandek ukoll xi ħaġa li jien forsi illum il-ġurnata nistennew. Naħseb kważi dejjem tistenna x'anka jekk tara l-liġi kif taħdem inti tafu ma tafx il-liġi. Jekk għamel xi ħaġa kontra l-liġi tort tiegħek. Jekk inti ma tafx huwa dritt dmirek li tkun taf. Ma fl-istess mhux qed ngħidlek isma' muru fittex. Kieku jiena fl-iskola f'waħda mill-klassijiet ma nagħlmek x'inhu mal-affarijiet isma' hemm dawn l-erba' websites, mur għamel ir-riċerka u għamel li assignment ta' xi drittijiet għandek. Mhux neċessarjament qed nagħlmek però qed ninċentivak biex inti titgħallimhom. Dak li jkun jekk ma jifhimx u ma jaqrax bejn il-linji, l-informazzjoni kollha ma ssibix f'post wieħed sempliċi b'mod li xi ħadd li mhux espert fil-qasam jista' jkun sma b'mod sempliċi. Dik m'hemmx. L-informazzjoni hemm qiegħda, ma jistax jgħidlek imma jien l-informazzjoni ħbejta imma ma m'għamilix aċċessibbli. Ma parti mill-edukazzjoni hija li tagħmel l-informazzjoni aċċessibbli, li tagħmel aċċessibbli għat-tip ta' nies li inti qiegħed tkellem, ġifieri vera speċa nixtieq li dal-podcast jasal forsi fl-iskejjel imma tliet sigħat konversazzjoni fuq da tip ta' affarijiet għall-iskola huma diffiċli, però videos osra ta' 3 minuti li jkunu naqgħod divertenti forsi daħquk. U speċa hija dik ix-xorta ta' pedagoġija li se tasal għand it-tfal, ġifieri. Żgur li hemm bżonn li l-arfin jasal. Mawra Salħanu ta' Derek mhux transazzjoni kif ġibu laħa, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawwar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin tad-disa fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lil Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Aħna bil-Malti meta bdejna nesperimentaw bih it-TikTok, ma kellna l-ebda idea li daħħa naqbdu video jiġib 70,000 view.
Aħna bnejna, għanna l-fruħ il-lallu, għanna ħafna nies, ma tinduna mela tip ta' kommenti, forse rajna ftit mill-kommenti li kienem, ma kienem kommenti li għatwalment qed isaqsu mistoqsijiet importanti ta' imma jena intitolat, ma jemminix intitolat, da qed jħajlajt jali għarfin hemm barra m'hemmx kieku dal-mistoqsijiet ma rċevejnihomx. ċerti mistoqsijiet ndanejt imma jinvera qed nismagħhom qed narahom dal-mistoqsijiet. Bro, jiena kont impjegat, kont self-employed, nimpjega, nofs l-affarijiet li smajtek titħadda dwarhom illum ma kontx nafhom. Issa għarrit, għaw minħaj argumentali kemm inti ignorant, John, all right. Imma xorta jibqa' l-fatt li esperjenza fis-suq tax-xogħol għandi u xorta huma affarijiet li kważi ħajkollu nirrevedi biex nerġa' niftakar dak l-affarijiet kollha li għadna. U bla dubju ġifieri anke jiena qabel ġejt hawnhekk daw affarijiet li nagħmluhom ta' kuljum ma jekk tiġi l-eċċezzjonijiet. Qed immur naqra biex nara eżatt x'inhom għax da mhux xi ħaġa li qomt filgħodu nafhom kollha. Ġifieri jiġi saqsik imma jiena kemm suppost għandi hekk, imma żomm inti fejn taħdem eżatt, x'tagħmel il-kumpanija. Imbagħad mhux talli hekk biss, talli pereżempju f'dawn wage regulation orders, pereżempju għandek private schools. Imbagħad jiġi xi ħadd li jaħdem ġo childcare. Jgħidlek jiena xi dritt għandi. Żomm. Imma mela fl-imtaqa. Jiġi xi ħadd jgħidlek naħseb childcare private school. Imma hija private school jew mhijiex private school, jekk mhijiex normali. Jekk private school inti talat iktar. Qabel nitkellmu fuq xtajt il-wage regulation order nifhem fejn taqa'. U li mhux dejjem hija ċara u tonda ta' xini, anke jekk dak li jkun tgħidlu isma' hemm wage regulation order li jitkellem fuq ir-restaurants. Mur fitxu wara ssibux. Hotels u xi ħaġa oħra qiegħed, imma restaurants x'għandu x'aqsam mal-hotel ir-restaurant. Hemm anke naming li ma jagħmilekx faċli biex inti tifhem fejn kif u x'taqa'. Professional offices kif tiddefinixxi professional office? Il-wage regulation order ma jgħidlek, issa x'imkien uħor fil-liġi fejn qiegħda biex tmur issiba. Tkun professur. Sextons. Wieħed mill-wage regulation orders kienet sextons. X'inhu huwa sextons? Google jew. Eżatt, ħassib eżatt, ma dak huwa tip ta' industrija speċifika. Sextons jagħmlu. A person who looks after a church and churchyard. Typically acting as bell ringer and grave digger. Anka daw għandhom WRO. Mela, il-mistoqsija ta' Julian li hija mill-esperjenza tiegħek l-abbuż huwa l-eċċezzjoni jew in-norma? Jiddependi x'qed tifhem bħala abbuż u abbuż apposta. Eżatt, intenzjonati u mhuwiex. Eżatti, għax. Le, nista' nirrifrejza ħielek it-taffiċ. It-taffiċ komuni. Kem għalat l-iktar ħaġa li għal konvinzjoni l-lejla. It-taffiċ komuni, ġiveri, ġil nisemaw b'kazi fejn jiġi xaħat tkun bidel l-accountant, għaxem normalment fejn tibda tinduna kemm it-taffiċ huwa kbir. Illi għajdlek isma jena rrit nagħmel payroll b'4 snin l-ura. Tista' tispjegali kif tagħmel payroll b'4 snin l-ura? Payroll b'4 snin l-ura xieġviri? Ġifiri, dan f'4 snin ma ħareġ payslip imġidma. Tajjeb, sabiħek. Ġifiri, jew nkella jiġi xaħat jgħidlek għax eħeda l-klient ma' min kien jaħdem qabel kien jirċivi bomba jew Christmas present. Il-kelma li użaw miegħi kienet Christmas present. Għal-miliet. Christmas present ġifieri. Ġifieri dan l-FS5 qatt ma kien jaħdmu l-waħda. Għalfejn da pereżempju jaf tkun restaurant, jien niftijem miegħek ħanħalsek 10 euro sija tondi fidejk. Mela inti fir-realtà it-10 euro sija mhux qed tidħlu taxxi affarijiet biex tara ħallastek sew f'moħħok hija sempliċi. Jekk ħdim ta' xar sija tajtek 100 euro tondi. Hemmhekk qed naqblu. Xi ħadd qed jagħmel naqa' magics biex jipprova da 10 euro jaħdem kemm suppost kelli inti gross biex maqtajt lek it-taxxa eċetera. Reverse engineering. Reverse engineering. Issa ħafna sistemi din ma jagħmluhiex. Sew, jew ma jagħmluhiex. Allura nistenna l-paga kollha. Mbagħad nipprova naqta' kemm suppost inħallsek biex nagħmel ir-reverse engineering ħanasal il-paga x'suppost kienet. Imma dik fiha ħafna xogħol. Mela flok nagħmluha darba fix-xahar, nagħmluha darba fis-sena. Jow, forse ma nagħmluha qatt u ma tiġi bżonna u rridu nagħmluhom blura. Ovvjament. 4 snin payroll, ġesu għalla. Iva, kellna. 4 snin biex twellet. Ekku. Kellna xi ħadd qalna nista' naħdem il-pagi blura mit-2017, is-sena l-oħra. Is-sistema tista' taħdem imma nispera li
mhux vera għandek bżonnhom. Imma il-każ li daw ma kinux ħarġu. Ovvjament imbagħad jiġi karti mad-dipartiment m'għandhomx. Irid jaħdem il-pagi biex jibat il-karti l-departiment u jħallas it-taxxa, ġifieri anka fuq sena waħda immaġina l-bomba ta' taxxa li tirċievi għal miliet. Il-payslip hija bil-liġi? Iva, bil-liġi. U attwalment mal-payslip jekk ma toħroġ hemm multa jew jekk tkun ħażina m'għandix il-minimum requirements, there is a fine between 500 and 1,000 euro, bej 500 u 1,000 euro. Il-liġi ma tispeċifikax, ġifieri jista' jkun li dak li jkun jaqadhom bħala infrazzjoni waħda. Infrazzjoni waħda ġifieri jekk kull xahar ma toħroġ il-payslip. Ma nafx kif ħajinterpretawha, ġifieri jista' jkun jgħidlek inti ma ħriġthomx dik hija ksirt il-liġi darba għal mod repetittiv. Ġifieri probabbli tkun fuq iktar viċin tal-1000 minn tal-500, ma teknikament jistgħu qed jiġi prosekwita 500 għal kull waħda jekk tiftaħlek każ għal kull waħda. Imma ovvjament ta' trid qajjima ma hemm anke l-liġijiet l-oħra għandhom multi differenti li huma marbutin magħhom, ġifieri tal-payslip hija waħda minnhom. Ġifieri da suppost mhux tal-li ma tax il-payslip għal dak iż-żmien kollu, tal-li teknikament da se teħel ħafna multi fuq dak iż-żmien kollu. L-impjegat la jafx ħallas, la jafx għandu bolla, la jafx ma jafx xejn. Ma jekk ta' ma kienx qed joħroġ il-payroll għal 4 snin, l-impjegati tiegħu kif ħajġibu l-loans? Kif qed iżommu r-rekord ta' x'inhu dieħel, x'qed bolla. L-ewwel ħaġa mhux kulħadd neċessarjament jaf x'inhu drittijiet tiegħu kif għandna kif qed insemma. Ġifieri kelli kuġin minn tiegħek kombinazzjoni xi ftit xurilu ċempil qal jisma' li t-tfajla mhux tirċievi il-payslip. Qedlu x'ġivetlu hekk suppost qalli diftemet miegħu hekk u hekk qed titija daqshekk ma tafx xi tija tajjeb, tla tista' titlobhomlu. Ħajtjomlok. Attwalment eventwalment telqet, imma f'punt minnhom nirċievi risposta mant il-kuġina għal isma' il-mallem tagħha qed jitloba 15 euro għal kull payslip biex itjiela fix-xahar. Meta dak huwa l-obbligu tiegħu. Dak huwa l-obbligu tiegħu, imma probabbli l-mod kif qed jaħdem u jagħmel, l-accountant qallu isma' ħin biex naħdemilek irrid 15 euro li huwa prezz normali fis-suq biex tinħadem payslip mant accountant. Ovvjament hemm sistemi li jaħdmuhom bħalma nagħmlu aħna, ma il-prezzi tivarjaw skont kemm inti kbir, x'inti tagħmel, eċċetera. Speċjalment qed tqabbad professjonist li suppost qed jagħmel ilek. Issa dal-business forsi qatt ma effekterja 15 euro fil-kost tiegħu, dal-15 euro ġew żejda u mis-sema. Isma' jekk trid il-karta rrid 15 euro. Qalt li jien suppost nagħmel, isma' dika dmir tiegħu għandu jtielek il-15 euro, inti m'għandekx taqsam magħha dik problema tiegħu. Deka għandu jikkostjaw jekk hemm bżonn jolli l-prezz. Biex ovvjament ħallasa. Ma nafx kif wasalna hemmhekk. Ġifieri u l-karta laqba ma hu. Il-karta laqba ġilli kien xi ħadd li ma kienx jievu kellu bżonna għax ridhom l-isptar. Kien ħallasa. 15 euro kont ħallasa. X'għamel tħoss l-isptar jew 15 euro tħallasa. Ovvjament la, tħallas il-15 euro krejt il-preċedent imbagħad. U għat id-darri Min jepega kazin. Mela, Luke jistaqsi, ma taħsibx li hemm żvantaġġi jekk il-gvern jażel li jiċċentralizza l-informazzjoni, għandek one central point of failure li jistgħu jattakkaw hackers u potenzjalment ħafna problemi ta' privatezza. Nippreferi noqgħod niġri wara Identity Malta milli nirriskja l-alternattivi. Mela, bl-istess raġunament ħanamel il-counter argument sempliċi. Jekk għandi 20 sistema barra, kemm il-sistema tista' tiġi hackjata? 20. Il-riskju tiegħi x'għamel, żdied jew naqas? Theory of probability. Ma I see his point, I see Luke's point. Le, nifmu. Ovvjament irid ikollok nies li jifmu jafu x'huma jagħmlu li qed jimmaneġjaw is-sistema u jagħmluha b'mod sikur. Issa tagħmel x'tagħmel dejjem hemm xi ħadd illi qed jipprova ikisser. Da kollega tiegħi kombinazzjoni qiegħtaw kien jagħmel sistema oħra li darba qalu l isma' ma' di sistema tista' tfottiha inti. Allu isma' jien għandi 4 minn nies qed fuq is-sistema, mbarra jużaw is-sistema tiegħi hemm eluf. Dawk l-eluf moħħhom biex jaraw kif ħajfottu s-sistema tiegħi. ċans li xi darba xi ħadd tifottija hemm. Għax l-odds are against me. Imma jiena rrid noqgħod attent li kif xi ħadd qed jattakka nilqa'. U li għamilt ħsieb li qed nipprova naħseb kif qed jaħseb hu. Jekk xi ħadd qed jipprova jidħol fis-sistema tiegħi jiena rrid naħseb ta' da kif jista' jidħol. Issa is-sistemi tal-gvern wara ċentralizzati u le inti għandek tip ta' networks differenti biex jipproteġu
u jilqaw minn wieħed kif jista' wieħed jidħol ġo sistema. Ovvjament, il-ħsib tal-luk huwa li pereżempju jekk tiġi attakkata s-sistema tal-ID cards, daħal fis-sistema tal-ID cards, għamil rebus, imma l-oħrajn, is-sistemi l-oħrajn għadhom jaħdmu u. Inta ovvjament hemmhekk kif jkollok id-disaster recovery, il-planning, is-segregazzjoni, da sistema privata mhux l-istess tip ta' riskju għandha jekk inti Malta għaw 3 providers tal-internet u tal-mobile. Id-data tiegħek fejn mhux qed għandhom ukoll daw. Ġifieri bħal m'għandek il-pubbliku li hemm ir-riskju għandek daqsu l-privat. Iktar ma jkollok punti, iktar hemm ovvjament riskju. Mbagħad sta s-sistema li jorret għandek id-data ċentralizzata, ma jfissirx li d-data ċentralizzata li jekk tħallġod id-data nista' naffettwa kollox. Mbagħad għamilt diżin ħażin. Jiena irid ikolli punta referenza wieħed imma mhux neċessarjament li minn dak il-punt ta' referenza nista' nidħolu naċċedi kollox. U mbagħad jidħolu wkoll naħseb kwistjoni ta' backups u hawnhekk qed ninduna kemm qed nidħol ferjas li vera I have no business talking about. Imma nimmaġna li l-backup tidħol fiha l-affarijiet. Mhux il-fatt għandi backup qiegħed fuq diska u moħbiex imkien. Il-fatt li għandi sistema li potenzjalment qed tirranja parallel magħha li jekk di wafqet xelt l-oħra. Li jiena għandi pjan ta' disaster recovery ngħidulu li jekk hemm diżastru għandi plan B. Jekk innaf ħan inventa, id-data center għamiltu ġolwitta ħal-Ormi jew ġolwitta Birkirkara għamlet ix-xitaw fladja. X'inhi l-alternattiva? Għandi pjan ieħor biex natwa dal-pjan ieħor kemm ħandu. Jekk eħekkja l-sistema primarja, is-sistema sekundarja ġiet eħekkjata minnha wkoll. U x'qed nagħmel in between biex jiena nilqa' għal dak ir-riskju. Inti għandek proċessi li ġili normalment ikollok dak li ngħidulu 30 day. Inti għandek mill-inqas ta' 30 ġurnata li jiena għal kull ġurnata nagħmel backup separat biex nagħmlu mod li skoprejt li ħalli virus 5 snin ilu. 5 tim ilu. 5 snin ilu naqtar twist issa. 5 tim ilu. Mela jien naf li għandi id-data tal-aħħar 5 tim li hija kompromessa. Ma tal-eqqas nista' mmur fuq ġurnata numru 6. Qed nagħmel proċess li jiena jekk anka 30 ġurnata telqu għandi backup li jmur lura xarejn. Ħalli jien jekk tal-aqqas irid nerġa' nagħmel ix-xogħol għandi punt departenza nista' ngħid tlift ġimgħa, tlift jumej, tlift 3 xhur. Jekk niġi ta' tlift kollox. Hemmhekk ovvjament il-pjan mhux tajjeb. Eżatt, is-sistema mnejka. Il-podcast ta' John huwa proġett indipendenti u ħieles mill-influenza tal-partit il-kbar u l-lobby groups li jorbitawhom. Bekk jista' jibqa' jiġi mtella biss jekk inti tgħin. Qed nappellalek biex iżżur il-ħolqa ta' fuq jew jekk qed issegwi lil mill-YouTube billi tidħol ġewwa patreon.com/John Mallija u tina daqqatit. Tinsiex, il-podcast ta' John huwa l-podcast tagħna bidik ħadwa. Għafa saw, bro. Mela, il-kola s-sanaddi għala ximpat, dal-luk u kola tistaqsija il-mistoqsija. Il-kola s-sanaddi għala ximpat ħajkolla fuq l-impiegati u l-employers. Hija mistoqsija tajba ħafna. Dik kellna referenza anke kollaborazzjoni ma' Times illi ħdemna li wieħed jista' jagħmilha b'mod sempliċi. Ma' Times il-lonċajna dak li salary calculator bil-kola miegħu. Wieħed seta' jidħol fuq is-sit ta' Times, idaħħal il-paga li għandu dis-sena u tikkalkulalu l-paga tas-sena d-dieħla u kemm minnha hija taxxa. Issa il-kola dis-sena ġiet imħabbra 990 fil-ġimgħa. Fis-sena għandek il-fuq minn 500 euro. Issa l-impatt tal-kola ħajvarja skont kemm taqla. Xaġa li ma semmejniex, ma semmejna t-taxxa kien pereżempju l-overtime tax, hemm taxxa ta' 10,000, ċe taxxa fuq overtime up to 10,000 illi jikkwalifika għalija biss minn il-paga bażika tiegħu hija ta' inqas minn 19,500. Jiena kif ġejt biex nimxi minn dik il-bracket, kont qed inħallas taxxa bil-15%. Kif jien naqbad il-kolek, kont qed naqbad 19,000 dis-sena, is-sena d-dieħla l-overtime ħajġini bit-taxxa normali, mhux bir-rata ridotta. Jiġifieri hemm ħafna affarijiet li ħajaffettwa. Mela sekonda, mela xew 3 partijiet ta' somma, mela. Part 1 hija jekk il-paga bażika tiegħek hija inqas minn. Mela,
fejn jidħol tal-overtime. Bħabba l-overtime tax qed Hemmhekk nistaqsi. hija inqas minn 19,500 bħala bażgu, 375 fil-ġimgħa. Ok, Biex nkun eżatt jekk jiena mal-liġi. naqbad inqas minn 19,500 fis-sena, l-ewwel 10,000 overtime li naqbad. Huma taxxati bil-15%. Ok. Issa, jekk inkun fil-każ però li nkun naqbad iktar minn 19,500, naqbad 20,000. ħat tiġi ntaxxata bir-rata normali li rajna fil-grid qabel. Ġifieri dik hemm ċans kbir li ħad tkun bi 25%. La. Ġifieri hemm 10% dax. Jista' biss dak il-1 euro min-naħa l-oħra. Issa dis-sena żiedek ta' iktar minn 500. Ġifieri jekk inti kont taħt il-19,000 u kont gawdi għax taħdem ħafna overtime għandek 10% li issa ħad tħallasom iktar taxxa. Ħafna iktar probabbli ħadħallas xajek. 10% iktar fuq l-ammont ta' paga li kont taqba bl-overage. Inti mxejt mill-15 għal 25. Ma jekk inti taqbad. Umbat ovvjament, Jekk inti ħatibda tħallas 10% fuq 10,000, dak jiġu 1,000. Għandek 1,000 euro, iva, għandek sa' 1,000 euro aktar. Issa fir-realtà biex tilħaq dawk l-1,000 euro taxxa trid taħdem tabal. Għax mela il-liġi Maltija li jirriflessa fuq dik Ewropea tajdlek li jisma' m'għandekx taħdem iktar minn average ta' 48 hours a week. Right. 8 sigħat overtime qed ngħidu on average, però biex tilħaq dawk ejn għamlu mod li inti taqla eżatti l-ammont il-maximum li tista' qabel titlef din l-overtime tax. Jekk inti titħallas l-overtime kollu bid-doppju, ġifiet ngħidu l-overtime kollu huwa l-ħdud, tittaħdem fil-ġimgħa aktar minn 10 sigħat. Jekk titħallas bis-sigħa u nofs trid tagħmilhom matul il-ġimgħa, tittaħdem 13 sigħa fil-ġimgħa biex tilħaq l-10,000. Ġi fir-realtà probabbli 1,000 euro sakemm mhux vera titbal mhux Ma ngħidu ċirkostanzi oħra hija mhux qed nitkellmu fuq l-10,000, qed nitkellmu fuq 5,000. Da waħda 500 minus 500 ġejt bi zero. Le, mhux jekk eżatti, hemm każi fejn inti biżieda ma qabillekx. Inti apparti minn hekk, jekk tlajt dik il-bracket, hija l-bracket ukoll fejn ċe iktar il-fuq li titlef ukoll dak il-100 euro ta' 25% li semmejna l-ewwel, hemm biċċa oħra li jista' jkun qed tintilef. Għax inti tinsiex li issa dak l-inkam kollu illi qabel kien jgħat overtime tax ma kienx qed jodlok marra ta' normali, jista' jkun li ċaqlaqlek il-bracket tat-taxxa wkoll. Jiġifieri hemm ħafna implikazzjoni. Delikati daw l-affarijiet jiġifieri. Apparti minn hekk tinsiex li inti fuq iż-żieda tal-500 qed tħallas il-bolla u qed tħallas it-taxxa. Ġil 500 inti qatt ma waslat lek 500 minn 990 inti qed tieħu. Fuq il-kola tħallas il-bolla? Iva, fuq il-kola tħallas il-bolla u tħallas it-taxxa. Ġifieri jekk tara. Taxxa temnija, ma il-bolla wkoll titħallas. Ukoll, ġifieri inti prattikament terz minna disparixxiet. Mill-inqas terz minna sparixxiet. Ok. Fil-fatt, fl-artiklu kellna mat-Times tħallna fuq kemm inti attwalment qed jibqalek. Calculator. Iva, ħloqna calculator, dak il-calculator fi żmien 24 sija li intefa' fuq it-Times kellu 120,000 komputazzjoni. In-nies li daħlu fih biex jaraw in-numru hekk kellna fuq 120,000 computation se jista' jkun il-persuna għamlet iktar minn waħda. Imma ovvjament dak li qed jipprova jifhem f'24 sija. Minn meta sa daġi l-lonċjat ġimgħa wara l-budget. Kieku kien ma l-budget min jaf kemm kien kulħadd jidħol jara, ma dak li jkunu għorri tifhem li l-employer ukoll żdiedlu l-kost biktar mill-college jekk il-kol aħna qed ngħidu li hija 990, l-employer qed joħroġ viċin l-11 euros. Bħal dal-calculator tkun iddiżinjajtu inti? Da d-dizajni ħahna, miegħu għandu option hemmhekk ismu ed kola, ġri hemmhekk iżidlek waħdu kemmu l-aġġustament tal-kola, ġri dan qiegħed hemmhekk b'xejn juża l-istess komputazzjoni, tuża s-sistema tagħna biex tagħmel il-pagi reali. Ġri hawnhekk mhux calculator fittizju ngħidlek u average lem u average law, dan huma numri attwali. U jtik sameri ta' sena, ġifieri dan qiegħed hemmhekk u qiegħed b'xejn, ġifieri dak li jkun jista' jużah jekk irid jiddownloadja report qabel ma xħajdeħ l-employer sena d-dieħla, importanti ħafna mal-kola, ma nafx, forsi xaħat kien ħajżasija jew le, kien hemm ħafna mistoqsijiet dis-sena, anka employer associations u employers, jgħidlek, isma, ma jekk jiena tajt żieda qabel l-ewwel ta' Jannar li ġej. Il-kola rrid intielu xorta u kollha jew le.
il-kola tittinata in full f'jannar. Ġvek jiena nimpiega xi ħadd fit-31 ta' Deċembru għadnu kas estrem u qbilt miegħu li ħantih 10,000 euro. Fl-ewwel ta' Jannar tintih żieda biex il-paga titla' plus il-kola. Ġiet 10,500 u kemm tiġi. Ġifieri anka jekk inti kellek impjegat u qed tisma' l-oli tal-ħajja verola dis-sena, mort f'Ottubru tlu jisma' sieħbi ħantik 500 euro oħra. U inti minn għalik tajtu 500 euro mhux ħajerġa' jħilhom l-employer, l-impjegat għandu dritt Biħu l-500. liħu 500 oħra. Il-Covid kif jaffettwa s-sistema tal-pagi u x'esperjenzi kellkom dak podcast tal-li? Ejwi, dak podcast tal-li ħanner bastejjer vera interessanti, hemmhekk naf ma nġux fihom hawnhekk. Però Tiri l-iktar waħda divertenti. L-iktar waħda divertenti. Jew mhux l-iktar waħda traġika, drammatika. It's-nej li huma probabbilment, mela konna qed nagħmlu f'Jannar ta' 21 ġifieri konna 9 months into COVID. Kien hemm is-supplement li dak kien qed jingħata. Il-gvern qal da trid tittieħ kollu lill-impjegat. Ovvjament kien hemm xi connotations li fil-verbal ma ħarġux. Għax inti jekk il-gvern qal ħantik 800 tittihom l-impjegat, ma qallekx li il-gvern attwalment ħajtik 800 mnaqsa l-bolla. U inti dik trid tkun tajt minimu lill-impjegat. Ġifieri, l-aħħar sentenza ma fehmx. Mela, il-gvern qal li ħantik 800 biex inti tittihom lill-impjegat. Imma fil-verità. Fil-verità, jekk għamilna 10% tal-bolla li semmejna l-ewwel minn 800 ħajtini 7. Ovvjament, il-paga minima l-istantik hija 800 jekk ħallaslek il-bolla ġejna 7 u inti fidejk suppost għandek 7. Issa ltaqajna ma' dil-kumpanija u dil-persuna illi meta morna nispjegaw l-isma' kif tuża s-sistema tagħna u tħallna isma' kif ħadd implementa l-COVID, isma' l-COVID fir-realtà. Inti ma kellekx naqqas il-pagi tan-nies sakemm ma ġibx permess mid-dipartiment. Ġifieri ma stajtx jiena avoli qal minimum 800, ma stajtx qomt fil-għodi ngħidlek isma' minn għada xbin 800. Kelli nġib permess ma' tid-dipartiment jekk kellek paga ħanamilha sempliċi tad-doppju ta' 800, 1600, l-agreement mad-dipartiment kien isma' John Malli jista' jaħdem biss 20 sija fil-ġimgħa jekk ħadd 800. Jekk ħajaħdem il-full time tittieħ l-1600 li kellu, imma l-gvern ħajtini 800 neqsin dal-biċċa bolla li kellu jħallas l-impjegat, għax fil-realtà dik kienet tikkompensa. Dan fehem illi da kellu jtija kollha. U d-dipartiment mhux tal-li għalek, tal-li għal-isma biex inti tikkwalifika biex tieħu dal-COVID, inti ma stajtx tolli l-paga ta' impjegat. Għax jekk kienet nolli l-paga tal-impjegat, ġifieri jiena fordja, mela lajnuna m'għandix bżonna. Dal-proxmu fem illi ħajirċievi 800 u 800 jrid itija lill-impjegat ekstra mal-paga. Tgħidlix minn fejn ġiddi. Mela qed nispjegalu u l-mistoqsija tiġi żomm imma il-COVID fejn marax dil-paga ma żdidiċ. Paga ma żdidiċ mela x'qed tagħmel, da qed jispjegali eżatt x'kien qed jagħmel. Mela dak kien qiegħed jieħu dal-flus mill-gvern li attwalment għavollet 100 fix-xahar kienu qed jitħallsu kull 4 jew 6 ġimgħat, so l-ammont ma kienx eżatt tont kif tkellimna. Kienet jara kemm taħ il-gvern jaqbad ċekk jew cash jitjom l-impjegat żejda mal-paga. Tajjeb. L-impjegat vera marru tajjeb. Kif qed nispjegalu qalli, jiġifieri issa x'nista' nagħmel jien. Qedlu issa dawk mhux iddikjarati. Mur itlobhom lura l-impjegati, rott is-salib u b'damel kif suppost. Issa kif ħan nispjegalhom lil qudiem mhux ħantihomlhom iktar. Problema tiegħek issa. Ma jgħidulhom tajtkom bonus gawdu issa minn is-salem kif suppost. Ġifieri da fi żmien il-COVID daw l-impjegati mhux tal-li naqsitilhom il-paga, tal-li żdiditilhom probably b'50%. Isu Father Christmas. Eżatti. U sabiħa mhux hekk li kien hemm perjodu fejn daw ġabu agreement mal-gvern biex naqshom biex jaħdmu 3 day week ħajnaqsulhom il-paga u ma li naqsulhom il-paga reġa' tagħhom iżjeda 800 ukoll. Fl-ebda biċċa tal-proċess ma ġie realizzat li għaw xi ħaġa li mhix tagħmel sens. U kemm da maddida? Jekk aħna kellimna f'Jannar, da minn meta beda s-supplement, ġej ngħidu is-supplement kien applikabbli minn Marzu. Dil biċċa xogħol ġrat għal 9 xhur, 10 xhur.
Ġifieri mhix ammont żgħir, ġifieri qed ngħidu impjegat irċieva on average madwar 8,000 euro bonus għax kien hawn il-COVID. Li da ovvjament ma ġewx intaxxati laqqas. Għax daw mhux dikjarati. L-accountant ma nafx Magix kellu jagħmel fl-aħħar tas-sena biex jirrikonċilja l-kodbi, il-kodba ġifier ma nafx għamlu at the end of the day mbagħad tħallx fiha. Mbagħad speċa osfru. Sakemm ma ħariġhomx mill-but tad-direttur, issa hemmhekk ma nafx. Imma konna nitkellmu hemmhekk mhux wieħed u tnejda kellu x'30 ruħ. Jiġifieri. Le istorja ħelwa kienet. Ma apparti minn hekk hemm ħafna wkoll misnomers ta' x'ġara bil-part-timers, bil-bolla ħafna ta' fir-realtà ħafna ta' ħwid. Kieku l-gvern kellu jagħmel audit ta' x'sar bi flusu, naħseb ma jispiċċax. Għaliex pereżempju ħabba li kien hemm misalignment ta' meta titħallsu l-impjegati u meta qed nieħu is-supplement, kien hemm min ta' ħanħallas il-paga normali mbagħad niddikjara kemm light supplement wara li kienet l-intenzjoni tagħha. Imbagħad kellek min isma' għandi part-timer. Mela jien ma nafx kemm ħanieħu supplement, il-gvern qal ħajtina 500. Ma jien kull xahar kelli ndaħħal il-karti biex nieħu l-flus lura. Ġieda qed naħdem bir-reverse biex niftehmu. Fuq rebate. Fuq rebate. Mela jiena garanzija li ħanuħu l-500 relatati miegħek m'għandix. Mela, inti ħdimt li 10 sigħat, jħallastek ta' 10 sigħat, kif irġivejt il-supplement illi qabel mal-perjodu li ħallastek tiegħu, jiena tajtek id-differenza, tajtek 100 u rċivejt 5, tajtek l-4 l-oħra. Issa, ħafna minn dal-mekkaniżmu, is-sistemi li qed jużaw in-nies ma kienux qed jikkejterjaw għal affarijiet li suppost qed jiġru. Mela, jekk jiena tajtek 500, bil-kunċett tal-bolla li tkellimna qabel, il-bolla 10% jien kelli naqtalek 50. Imma s-sistema normali tgħidlek li l-bolla titħallas fuq il-basic, mela jekk jiena basic tajtek 100 u l-400 l-oħra tgħidhomlok COVID adjustment allowance semmejnihom. Jew normalment li kienu qed jagħmlu f'ħafna sistemi kienet nagħmellek plus 500 għax daqshekk tan il-gvern u marbut li niktiblek kemm tani fil-payslip. Fil-payslip suppost għandek kemm ħa supplement l-employer tiegħek. Imbagħad għamiltlek minus il-100 li tajtek ix-xahar l-għadda għax dak kienu paga. Imma dawk allowance mela bolla ma nħadmitx fuqhom, ġifieri kemm da suppost flus li rġgħu marru lurant il-gvern li ntilfu. La, x'komplikazzjoni. Dak kellna każijiet fejn employers ġew minn sistemi oħra biex jaħdmu magħna, ngħidhom oj, dal-proċess ħażina u għandek il-bolla mħallsa nieqsa. U kien hemm min m'għandunax mill-ewwel għax komplikata, ħanejdu kif inhi komplikat. Kif ġiet l-aħħar tas-sena rġajna isma' hawnhekk din mhux qed taħdmu kif ednilkom aħna, qed taħdmu kif kontu qed taħdmu qabel u għandkom daqshekk bolla exposure li ma ħallastux. U niġib risposta isma' ara x'ħatamilli u rranġali kollox kif suppost. Min kien employer eżemplari. Imma da mhuwiex employer eżemplari. Da employer eżemplari u irid jaħdem kif suppost. U ma jafx, aħseb wara min ma jafx u ma jridx jew mhux gwidat. Ġifieri kemm kien hemm nies li mhux gwidati sew f'dal-proċess, ġifieri jekk kellu jsir audit il-bambin jaf kemm għandu jinġabar lura potenzjalment. Kien żmien ta' konfużjoni għal kollox, stja. Iva, le, ġifieri u ħafna dal-affarijiet anke aħna mill-lat ta' payroll. Is-sena l-oħra kien prova jsir xi tip ta' committee biex kun hawn grupp li għandu vuċi. Il-gvern fil-realtà ma jafx x'inhu jiġri under the hood biex aħna nħadmu l-affarijiet u mhux kulħadd qed jieħu l-inizjattiva biex jifhimhom. Jiġifieri dan kultant punt importanti meta semmejna t-teknoloġija u kemm nixtiequ nbidlu. Tissir konsultazzjoni li hija vera, konsultazzjoni vera, mhux omna fil-għodu morna budget, morna speech u għamilna announcement ta' miljun ħaġa ġdida li ħanamlu minn għadha mis-sena d-dieħla minn 5 sena oħra. Irridu li jisma' the change ġejja rridu nippreparaw għaliha. Parallel magħha l-Ingilterra kellhom jagħmlu launch ta' tibta it-taxxa tidħol diġitali. Ġa għandhom biċċis minnhom li huma. Spiċċaw għamlu delay għax għalfej kemm is-sistemi tal-gvern kif ukoll b'dawk privati għadhom ma mxewx biżżejjed biex taħdem, ġifieri wieħed irid jaħseb bil-qudiem u jkollu viżjoni iktar twila biex dal-affarijiet jaħdmu kif suppost. Sa fil-każ tal-COVID ovvjament da faqqa overnight so jiena qomt b'soluzzjoni qed tal-kulħadd u mbagħad naraw. Imma affarijiet oħra li mhux dejjem ikunu daqshekk urġenti. Fil-każ tal-COVID ovvjament kien hemm
urġenza, però semmejt li xi żewġ affarijiet oħra li jidher li l-inizjattiva kienet tajba, per eżempju dik tal-part-time, inħoss li hija inizjattiva vera tajba għax jekk qed taħdem is-sija tajjeb li tiġi kompensat mbagħad fil-pensjoni permezz tal-bolla. Però mbagħad għandek il-problema tal-infrastruttura li ma tippermettix biex inkunu preċiżi. Ekku, u magħhom it-tnejn, jekk tinduna għamlu nuqqas edukazzjoni wkoll. Għamilna l-iskema u l-employers għasfemmu, ċarament mill-eżempju li ġibt, da partikolari li ma femiex. U naf li kena kjarifiki li konna tinsaqsu ġimat wara li ħarġu l-iskemi. Dejjem qed jinbidel kif jiġu interpretati. U per eżempju f'kas tal-part-timers, garanzija li menet jismana, anka jekk eligibli għalija probabli qasqat ma sema bijadi, sakemm ma kienx attent joqgħod jisma' l-Ministru fil-budget. Ġifieri trid teduka n-nies u teduka n-nies mhux tfajna post fuq Facebook jew għal-kelma l-Ministru. Ekku, u trid l-edukazzjoni li sawar irdu jaslu għand in-nies li inti għandek bżonn li tasal għandhom. Ġifieri sekwenza sħiħa ta' minn policy għal iċ-ċittadini japplika għal policy għandek dal-conduit sħiħ ta' edukazzjoni, l-edukazzjoni li tasal fl-annali li suppost tasal biex imbagħad tibda tiġi applikata. Apparti li ċittadin once li tallem fuq il-policy irid l-infrastruttura biex u jmuru jsib li s-sistema tikkejterja għal din il-policy li għadu kif sar jafdu għara. Semmi l-infrastruttura u teknoloġija u centralization. Ġilin taqgħu ma' każijiet fejn il-liġi tajt X. ċempel il-famus 153 li huwa teknikament departiment estern mill-gvern xwa outsourced illum il-ġurnata. Lajnuna tal-gvern miex mill-gvern. U istaqsi xi ħaġa u r-risposta hija differenti skont kif istaqsi l-istess mistoqsija. Ġieli għandna emails sewa illi ħorġu minn konsulent illi huma ċarament kontra l-liġi. Naf li f'każ partikolari kellna dibattitu li bqajna tajrin u telefonati mal-persuna isma' trid iġġibilna xi ħaġa man xi ħadd li jott biex tgħidilna dak li qed tajt inti kif ma jgħidx l-istess ħaġa li tgħidulek aħna fil-liġi. Jiena ovvjament. Sa li speċifikament x'kienet il-disgwid. Eżattament, ma nistax niftakar li waħda għax kellna iktar minn waħda, ma ġieli pereżempju ta' ikollok ta' part-timer. ċe impjegat jaħdem ma' kumpanija b'mod full-time, jista' jħallas taxxa ta' part-time ma' part-time li qed jaħdem mal-istess kumpanija. Ġifieri, inti tista' tkun impjegat part-time u full-time mal-istess kumpanija fl-istess ħin? Ħan wieġeb le. Ek suppost. Jiena riċentement smajt xi ħadd li qalli ġab karta ta' eċċezzjoni li jista'. Part-time u full-time, mux overtime? Għalek edin il-liġijiet sa fejna fien. Ma jek kunu roles differenti. Dik l-iskuza, ħnejtek, l-iskuza li smajt, maġ garanzi għandek li huma roles differenti. U mux mod kif jinnabbuża mill-impjegat biex maħansux l-overtime. U jek tkun per eżempju full-time u piecework, taħdem? Inti normalment. Piecework, tipo taħdem minqas minnu xinżejt tiżad kif edha. Ma inti jek tkun qed taħdem part-time binqas minn tanzijad, dak huwa part-time. Dik li ġajtana ta' by the way. Inti ġili kollok ruoli fejn isma' il-paga tiegħek hija bil-5 euro. Biex nieħdu minnhom wage. Imma jekk taħdem hemmhekk ħantik 1 euro iktar. Dik tista' tagħmilha u ssir. Jew ħataħdem night shift u ħantik 2 euro iktar għax ħdimt li night shift għax jiena ħadd ma jrid jibli night shifts so rrid inċentiv. Imma il-liġi tgħidlek ma jistax jaħdem fl-istess grupp. Mhux fil-kumpanija. Fl-istess group of companies. Of companies. Jekk il-shareholder għandu involvimenti differenti, hemm suppost ma jistax jaħdem għax inti qed tikkrea lok ta' abbuż. Issa mid-dera hemm mod kif tista' ġġib eżenzjoni. Jiena għalija kienet ġdida. Għax ma tagħmilx sens li għandi liġi li fil-liġi mhux tgħidli mur għandha l-qaddis biex ġib eżenzjoni u nġibha xorta. All right, mela. Final question. Here we go. Chris jistaqsi. Jekk l-impjegat ma jdaħħalx il-formuli tal-FS3, FS4, etc. X'inhu ma l-implikazzjonijiet li jgħaddi minnhom il-ħaddiem jew l-impjegat? Mela, fil-każ ta' FS4, għax forsi għal iktar sempliċi, din l-FS4 hija dikjerazzjoni. X'in differenza bejn ħaddiem u impjegat? Ħaddiem u impjegat l-istess ħaġa. L-istess ħaġa. Min ħaddem huwa differenti. Trick question kien għeddi. Mela, bażikament l-FS4 hija dikjerazzjoni taxxa
għandek taqtali bħal employer. Mela, jekk jiena naħdem miegħek, suppost fil-bidu tal-impjek, nimlew del-karta li jien ngħidlek isma' li trid taqtali bis-single rate. Inti fuq in-naħa l-oħra fuq in-nofs l-oħra tal-paġa tgħidli iwa jien qed naqbel miegħek li ħanaqtalek bis-single rate. Mhux qed ngħidlek mhux qed tgħidli inti x'ħataqtalili, jiena rrid ngħidlek x'ħataqtalili u inti qed tikkonferma li qed naqblu. Jew li inti rajt il-karta tbatt tad-dipartiment li jisma' Jonathan Mifsud għalli ħanaqtalu single rate jien qed nafferma li ħanaqtalu single rate. Insa, dil-famuża karta ma tantx tinbagħat. Li sekondu biex nikkorreġi nara min jaħdem u min ħaddem u okay. Eżatti. Issa, ir-responsabilità li tintbagħat l-FS4 hija teknikament fuq min ħaddem. Ok. Ġifieri dawn il-formuli huma ta' min ħaddem. Tintela biċċa mill-impjegat u biċċa mill-employer. Din hija d-dikjarazzjoni. Di-dikjarazzjoni qatt ma naf li ġiet infurzata li tinġabar. Id-dipartiment jgħidlek din tgħinni fl-informazzjoni għax hekk niġi biex nikross checkja nista'. Suppost intela waħda kull darba illi irid jinbidel mod kif jaqgħod taxxa, ġifieri naf jekk iżewweġ waħda taqta bil-merits, suppost terġa' timlejt kart oħra u daħħalta, jekk qlibt part-time, suppost timlejt oħra u daħħalta, eċċetera, eċċetera. Però kull darba li ħajkun hemm xi update fl-status ta' taxxa tiegħek, inti terġa' timla l-FS4. Ekku. Però fl-istess ħin enforcement li din tidħol m'hemmx. Daħħala u ma ddaħħaliex it-taxxa b'xi mod inqatat u b'xi mod daħlet. L-iktar importanti u kruċjali hija l-FS3. Għax l-FS3 hija attwalment nieħdu l-payslip, ħanibdew il-payslip. Il-payslip qed tgħidli daxxar xeqlajt, jew dal-ġematej xeqlajt għax inti tista' tħallas payslip fuq modi differenti. Mhux bil-fors fix-xahar il-paga. Inti trid tot il-payslips kollha tas-sena. Sewa. U suppost għandek tiġi taqbel mat-totali tal-FS3. Ovvjament titqabbel il-kategoriji u toddhom kif suppost għax hija naqatriki, u mbagħad ikollok sezzjoni jisfel tgħidlek isma' inti kellek daqshekk ġimgħat li tħallas daqshekk fil-ġimgħa bħala bażiku li l-bolla fuqhom u l-maternity li ħallas l-employer fuqhom hija tant. Jekk inti r-rata tal-paga tiegħek inbidlet ma' todu is-sena għandu jkollok iktar minn row waħda biex niftehmu. U dik suppost inbagħat kopja lid-dipartiment. Issa, kopja d-dipartiment jekk il-kumpanija iktar minn 10 ma diċ timbat kopja fizika, hemm file digitali li jiġi esportat jew kreat b'Excel, jew sistema toħorġu, jew kella toqgħod timlieħ b'Excel li da timlieħ tal-impjegati kollha u tibagħtu lill-gvern b'mod elettroniku. Ġiet tidħol bl-ID u jissubmitih l-employer. Ma dik hija d-dekjarazzjoni ta' kemm persuna qabdet income, ħalset taxxa u ħalset bolla. Dik l-impjegat intitolat għal żewġ kopji iffirmati minn direttur jew xi ħadd li jismu jgħod fil-kumpanija. Dawk iż-żewġ kopji waħda trid tinżamm mill-impjegat, oħra jekk l-impjegat qed jimla l-formula tat-taxxa jista' jetteċja bħala kopja ta' prova illi jien attwalment ħdimt ma' dil-kumpanija laj daqshekk u suppost tħallsit li daqshekk taxxa. Imma kif għadna biex inti tiverifika t-taxxa. Dika problema. Trid tmur il-departiment. Teknika, il-sigurtà soċjali u l-income tax huma separati sa qed jippruvaw jaqdu naqra l-affarijiet flimkien at least bħala ġbir. Id-dipartiment tat-taxxa suppost għandu jkun jaf xi tħallas, però is-sigurtà soċjali qed tgħaddi għand tas-sigurtà soċjali u l-income tax għand id-dipartiment tal-income tax. Ġifieri kemm hekk hemm segregazzjoni, però l-ġbir mid-dera qed jiġi ċentralizzat. Għax huwa l-istess formula li jibgħat l-employer, jekk ġiex kreditat jew le dik qed taqa' fid-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali. Imma inti dik id-dikjarazzjoni mhux qed tikkonfermalek il-gvern xirċieva, qed tiddikjara kemm il-kumpanija ddikjarat mal-gvern li inti qlajt. Ġifieri jekk inti il-gvern huwa dovut fil-verità. Eżatti. Issa inti anke jekk mhux qed titħallas bank transfer, titħallas cash, suppost kull marċivejt qed jidher hemmhekk. Inkella ovvjament xi ħadd qed jiskansa t-taxxa minn x'imkien. Mhux hekk. All right, mela, man, dak kien podcast inkredibilment impenjattiv. Grazzi tal-ħin tiegħek u tal-enerġija u ovvjament tal-arfien tiegħek u kollox nittama li kienet esperjenza tajba. Le, iva kienet esperjenza tajba, ħafna nispera li l-informazzjoni li qsamna hawnhekk tgħin lil min ħajkun qed jismana u jaran ovvjament u
Kif għedna l-ewwel jekk hemm xi mistoqsijiet aħna lesti li U nispera wkoll li jkun hemm li speċa dal-episodju jista' jintuża wkoll forsi biex dak li jkun forsi qed fid-dinja tal-edukazzjoni jew kittieb jew ġaġek li jista' b'xi mod speċa jaraf li hemm din il-lakuna fl-arfien tal-finanzi tal-impjieg u jinħolqu iktar speċa modi biex dak li jkun jifhem speċjal pożizzjoni tiegħu fl-industrija tax-xogħol x'inhi. Forsi anke mal-lakuna ta' edukazzjoni aħna milna payroll guide. Għandet nejn mħubina barra fil-basket, il-David Iġibo. Illi bażikament dan huwa guide li konnet nabdejt jaħu kull sena. Payroll guide? Payroll guide. Dan indirizzat primarjament għal min ħaddem u min jaħdem fl-HR. Ok. Illi fih informazzjoni u mistoqsijiet including dawk illi semmejna iġifiri dan fih għaw numru ta' mistoqsijiet ta' isma' notice periods x'inhuma x'jiġri jekk għandi kontratt fiss. Mistoqsijiet bħalma semmejna qisu llum, imma format isu sommarju. Eżatti. Qed nippruvaw neduka isma' min ħaddem u attwalment ma jafx, dan huwa mod kif nistgħu ngħinuh bħala reference book ħanejdu hekk. U da jinstab online ukoll? Jinstab online ukoll, iva. Ġifieri għandna l-kopji li huma printjati ġifieri nistgħu nibagħtu anke print minn irid interessat. U għandna wkoll online, ġifieri nistgħu anke nillinkjaw mal-verżjoni diġitali. Jekk titu mbagħad tgħaddil il-link ħalli nitfgħu. Fiċ-ċert. All right, tal-ġermen. Dan update jaħ kull sena x'il-liġi qed tinbidel kull sena ovvjament. U iktar minn just WRO fil-fatt il-WRO iva, għax inti per eżempju is-sena l-oħra dis-sena ċoħe ħarġet liġi attualment tiġi s-sena l-oħra issa ħarġet liġi fejn għandek il-parental leave. Il-parental leave huwa kunċett ġdid. ċoħe mhux kunċett ġdid, kien hemm il-parental leave, imma l-gvern qal li parental leave ħajibda jitħallas. Imma kif jitħallas? U min ħalsu? Min ħalsu. Taħalsu l-employer jieħu refund mant il-gvern ma jitħallas bir-rata tal-14 € kull jum. U għandek mekkanizmu kif jinħadem liġi tinbidel il-ħin kollu. Ġifieri li konna mhux li l-informazzjoni li jkun hemm fl-edizzjoni Atlantika neċessarjament ħażina ma jista' jkun li tiġi out of date. Tajjeb wis mela link fil-deskrizzjoni ta' kolla tal-Patreon. Alright, mela, patreon.com/John Malliek tixtu tkunu parti mill-komunità tagħna, tuna daqqatit biex namlu dan ix-xogħol kollu nittama li qed issibu xi valur f'dan is-servizz li aħna qed nippruvaw nagħtukom. Għandek xi parting statement? Le, minna ħati għaj nispera li ovvjament dan sabuħut li minn qed jismana, ovvjament jekollhom bżonn x'informazzjoni oħra, tajna l-email iktar kmieni ġejn podcast@body.hr sabiex jikkuntattjawna sabiex nistgħu ngħinuhom forsi iktar milli nnihom f'dal-podcast. Famuż, Gianni, grazzi ħafna. Il-lejli tajjeb, il-kulħadd. Saħit. Mela, tlaqna?